nidħlu fil-partiti. Unbidlu. Ma tistax bidilhom il-partiti. Mhux Ma tistax, impossibbli bidilhom il-partiti. Dak inti tajdu. Fostna Pepe Azzopardi. Il-korruzzjoni li hawn ġejja mill-fatt li nobdu. L-attivizmu tiegħek x'inhi l-iktar ħaġa li inti kuntent li rnexxilek tbiddel? Fil-qosor Pepe. Ma nibqgħux nivvotaw f'distretti. Imma nibqa' nivvotaw f'mod nazzjonali u hemmhekk. Imma fuck that's not happening. Għalfej, x'inhu l-inċentiv biex il-PN jew il-PL jagħmel dik il-bidla? Jien li nammen huwa li għandu jkun hawn sistema ta' kooperattivi. Bil-defaw najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħbu t-nejn Nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Barka Staġġar! Fuq il-Barka Staġġar! Mela, tlaqna? Merba l-podcast ta' din il-ġimgħa, illum għandi il-Pepe Azzopardi dan huwa t-tieni podcast, it-tieni taħdida li qed nagħmel ma' Pepe. Se jkun hemm ħwejjeġ illi se naraw kif żvolġew, pereżempju Gafa, is-sitwazzjoni fil-ħabs, però wkoll ħanaqbdu fili oħrajn ta' dibattu u diskussjoni. Pepe bniedem opinjonat fuq ħafna affarijiet fundamentali, naqblu fuq forsi kif naslu għal ċertu għanijiet memx qbil u dak huwa sabiħ ta' dan il-podcast illi huwa spazju ta' dibattitu ħieles. Ħerqan ħafna biex nibda, però qabel ma nibda nixtieq nirringrazzja lill-sponsors illi bla dubju huma vitali, kruċjali biex dan il-podcast ikun jista' ikompli b'din il-frekwenza b'dan l-impenn biex dejjem intejbu il-prodott tagħna għal daqstan grazzi il-Browns, il-Maple, ESS, Apex Media, grazzi il-Garmin, eCabs, Stretta, kif ukoll il-Go, il-Wellbees u l-Kutriko illi mfakkar għandhom xelta tremenda ta' arja kondizjonata għal kull xorta ta' ħtiġijiet. Is-sajf ġej, dimmaġna li bħal dejjem ħajkun sajf ferm qalil u għal daqstant jekk l-arja kondizjonata hija xi ħaġa li qegħdin fitxu ma nistax nirrakkomanda l-Kutriko biżejjed. Patreon.com/John Mallia jekk intu wkoll tixtieq tkun parti minn din il-komunità, tkun ta' appoġġ għal dan il-podcast u tkun hawnhekk parteċipi f'dan l-avveniment li huwa l-podcast hawnhekk letteralment qisu każin imma bil-microphones. Kif fett infakkar fuq il-każin, ħanamel biex ta' ħanallaċċa, nfakkarkom Go Channel 100 fuq Tokis kull nhar ta' ġimgħa il-każin ukoll. So, dak kollox minn naħa tiegħi, ara tlaqna jien u Pepe Azzopardi. Kemm tilbes il-headphones ġdiet li bdejna hawn. Għalla bibu da jaqbad start. X'inhi? Da jaqbad hekk. 3 2 1 go. X'naqbad naqra il-biraħ luqat nara il-podcast tagħna l-ewwel wieħed biex l-iktar biex ma nirrepetux l-affarijiet u hekk għax ovvjament aħna l-istess żewġ bnedmin għandna ħafna affarijiet li biex jibqgħu jbernu f'moħħna u hemm żviluppi fuq l-affarijiet li għedna. U fil-fatt insasik fuq ċertu żviluppi, però hemm affarijiet li huma bdejt ninduna li ma missejnihomx l-ewwel darba. Interessanti ħafna wkoll il-podcast tiegħek kien l-ewwel darba li kellna Patreon hawnhekk. Kien l-ewwel wieħed. Kellna Siġġu hawnhekk, kellna Sambed, jew Dekċer jew x'kien, u kellna l-Alex Portelli li kien qiegħed wara. Insomma, inti x'minnek? All right. Ma konx naf x'inhu Patreon dakinhar, kont saqsejtu x'bdejt ngħid speċi x'qiegħed jagħmel hemmhekk. Kien attentat dak iż-żmien biex nippruvaw noħolqu komunità li jkunu spex ta' ishom l-ambaxxaturi tagħna. Nlaqgħuhom ta' spiss. Mid-dera ħloqtu għax kif tħalt kien ħafna flimkien u diskussjoni interessanti għaddejja. U jieħdu gost li għaw isa din il-komunità li għandha set ta' valuri, memx mhux neċessarjament ideoloġikament jaqblu, però jaqblu fuq il-premessa ta' affarijiet bħal free speech li tisma' l-ħadd ieħor li tiddibatti. Fil-fatt nagħmlu ħafna avvenimenti, niltaqgħu f'ristoranti biex niddibattu nagħmlu rtiri, nagħmlu dawn l-affarijiet. Insomma, merħba għal darb'oħra fostna Pepe Azzopardi. Mela, waqt li kont qed naħseb dwar kif ħanamel l-approċċ għal dan il-podcast, bdejt nara kemm għamilt affarijiet inti tul ħajtek. U naħseb biċċa evidenza ta' kemm tkun fil-fatt għamilt affarijiet
importanti u kbar u ta' interess f'ħajtek huwa kemm minn dawk l-affarijiet jintesew. U waħda minnhom li kienet vera affaxxinanti li inti ltqajt ma' Yasser Arafat. Mela, qalbi ma jafx Yasser Arafat kien il-mexxej tal-PLO, eventwalment kien qiegħed f'din it-taqbida mal-Iżrael, però kien vera qrib illi joħloq il-paċi fil-Vant Nofsani u mbagħad miet b'mod pjuttost drammatiku. Tista' tina hekk naqra ta' kif irnexxielek tispiċċa bil-qiegħda fuq l-istess mejda ma' fucking Yasser Arafat. Le, l-għenet, jahna tlajna bħala ġurnalisti għal xaraba, għamena program fuq il-gwerra tal-Palestina, dimiex l-ewel gwerra li għetna raw palissa, u għemmek insomma għajt maħafna stejjer. Fostom, per eżempju, tħalna ġoddjar fejn ta' nis palestinjani jkollok l-om fuq is-sufan u għarajan 4 kbirek ta' zazuħ u numru. U bdejt nisaqsi ma da xinu. U fil-fat dak kien ikkun sploda li l-nifsu u n-numru ta' kem qatel. U tibla tajt ma da possibli ommu speċi ta' gburija. Pero mbagħad per eżempju waħda qalt li għatina ma naqbilx ta' vera ma naqbilx għax inti dak qed jagħmel u tmur tisplodi u toqgħod nisaqqas biss għandhom xi jaqsmu. Qalt li per eżempju waħda ritni ritratt, tifla fil-gallerija sparaw la minnaw. Oħt dak li sploda li l-nifsu. Intervistajt per eżempju il-ħu l-ewwel mara li splodit li l-anfisa. X'qallek? Taf kienet taħdem? Mal-Red Cross. Tant rat nies imutu qudiema. Kont qed nintervista 2 li nħarqu bil-splitters li kienu tefgħu fil-gwerra. Imma meta ngħidlek maħruqa, ġifieri maħruqa. Sakemm qed nintervista lil da, ġifieri intervistajt lil da. Jitkellem miskun insomma. U mbagħad nintervista u da miet. Ħdejja. Apparti fil-gwerra tal-affarijiet tal-bilad, ġifieri bżajt ħafna fil-gwerra. Fit-nej anka meta mortaw f'tal-Libja. Minn dak it-tip li raj dawk il-kanuni jaw. Tankijiet? Tankijiet hija. Tankijiet kif rajthom twer wirt. Madonna jekk tassom se. Mbagħad kien da Andrew li kien miegħi jaw. Id-Deri? Id-Deri. Il-bieraħ kellhom tul ta' qiegħed l-Awstralja nsellimlu minn hawn. U għalla basket u mara liħ. U Madonna da jduru hekk fuq. Għax daw għandhom ordni jispara fuq anything that moves, jgħidulek. Għamil pipi taħti, ġifiri, literalment ta' skem sajt. U ġifdejt najt għenit il-qolem, ġifiri kieku kelli ċans naqbad ċaħġa u niġilura. Għalfej kont qiegħed hemm inti? Biex nagħmlu programm. X'rid tissir taf? Biex nagħmlu programm waqt il-gwerra. Biex naraw, ma nafx kif illum pereżempju m'hemmx nies Malta qed jirrapportaw x'qed jiġri fil-gwerra bħalissa wkoll. Ġek, aħna morna biex x'sena kien? Ma ngħidlekx hekk tiċċekkja s-sena ta' meta kien hemm il-gwerra. Nkunu nafu meta kien. Umbagħad waħda mill-affarijiet li kellna kienet illi nintervistaw lil Yasser Arafat. Allura morna hemmhekk fil-post. Ma kif tasal biex tkellem lil xi ħadd għax dak kien bniedem illi kien bniedem illi kien ġifieri passa kbira u hekk jibżaw li. Mhux hekk. Ġifieri meta pereżempju kilna ta' Endrox jgħid konnet nieklu. U għalunna li dak Arafat l-ewwel kemm xi ħadd iduqu. Iduq li kell. Da kien hemm dan raġel li iduq da għandu ħanniħu nipiċċa jien ukoll. Kont se noqtlu dak bis-serjetà ġrat. Insomma, mbagħad għax dak happy go lucky kemm ħellu bravo ħafna. Insomma, mbagħad konna qed nintervistawh il-da Yasser Arafat u f'daqqa il-ħin daħal xi ħadd bit-telefon għallu xi ħaġa bil-motek u bda jdunat fuq il-kameras għaxan ħallejna l-kamera biex għawla f'naf qed jiġi. Ġifieri ġewna fuq il-kamera u hekk u dan. U mbagħad dik kienet it-telefonata li għalulu li l-Amerikani ġejjin jokkupaw hemmhekk il-banker li kien fih. U xi 4 sigħat wara li tlaqna, fil-fatt ġew attakkat hemm. Splodew il-banker. Le ma splodewx kienu l-banker, ġew żammu hemm ġew.
Ġviri, inti qabel l-assedju ta' Ramallah, Ramallah kien da. konna Ramallah. U kien weħel ġew. Mela, weħel ġew, konna kien hemm soru rajni aħna uġin, hemm ġew baqgħet pereżempju. Aħna ħarġina. Laqqas temmen, ġviri, qudiemi kien hemm Arafat li Madonna wiċċu beda ma kien kompletament hekk, ġifieri hekk għalhekk taraħ, ġifieri għajneħ isfar ġo għajneħ, ovvjament kien sar jafd il-bicċa xoħlu. Għalek għalluna biex nitfu l-kamera, għas komplejni kważi. U publikament dejjem kellu di-dispozizjoni pjuttost isu dejjem jitbissem. Anka meta qed ikun assertiv, kif ma temminx fija inti, jiena nemmen. U hekk u meta tkun Ejwa ħafna. bil-qeda ħdejh. Ħafna mill-aħjar, ħafna fabbli ġifieri u hekk. U inti kont qed tintervista Ija kont qed nintervista. bil-kamera, jew Bil-kamera. Ngħidlek għalina biex nitfuha għax kien vera fimni. Kien tiġi aħbar bħal dik ma kux qed inkompli u fil-fatt fil-verità għalluna biex nagħlqu. u kelkom ta' U tlaqna. Meta tiltaqa' ma' persuna ta' statura bħal Yasser Arafat, ikun hemm hekk ċertu ora ta' maġija madwaru. Ija ta' joħol u għal-iktar n-nis li jkunu miegħu Madwaru, ta' madwaru. Ħafna nies taf kif iduru, ġibulu hekk u jagħmlu hekk u jduqulu l-ikel u jduqulu x-xorb li jkun qed itiħ xi ħadd ieħor li ma taraħħiex meta tmur. Imkien f'daw il-postijiet u f'daw l-avvenimenti, hekk imma ġifieri b'dak il-mod. Però mbagħad qed ngħidlek da x'ismu entru għallu biex jiduqu l-ikel ukoll, ġifieri l-atmosfera kienet pjuttost relaxed ukoll. Għadalej tajt li taħseb li mortu għemmek fi 2007. Ifebek qabel eżat l-assedju ta' Ramallah, kemm isib l-assedju ta' Ramallah meta kien u ftit sigħat qabel. Ramallah kienet ġifieri. Niftakar ninsegwija fuq CNN, niftakar nisma' telefonati tiegħu. L-ewwel darba li kont smajt li Yasser Arafat vera isteriku u li jibda jgħajjat magħhom u jgħidilhom li din hija kriminalità kontra l-bniedem u daw l-affarijiet. Jiena tqajt ma' wieħed pereżempju bil-bejbi tifel kellu mhux bejbi, tifel kellu xi 9-10 mejjet u se jmur jitfnu. U għaft inkellmu. U meta tlu għalli ħajfenade għandi sefer ieħor għalli għandu 11. Għadlu fejjat, għalli jatem, kien qiegħed jiġġielet dawk kien taf biex kienu jġildu bil-ġebel, jitfaw il-ġebel. U l-oħrajn jisparawlhom, tarom ġifieri jonxruhom, inkredibbli, dawk kienu jitfawlhom il-ġebel, jgħidu intifada u l-oħrajn. Spiexna, ma nafx kemm jirriżolvibli u isa din is-sitwazzjoni. Isu kemm ili konxu jien ta' x'inhu għaddej fid-dinja u anke meta kont ftit konxu dejjem niftakar l-Iżrael u l-Palestina fl-aħbarijiet. U mbagħad niftakar li darba kienu marru l-Amerika Arafat u minn għalija jitsakra bin kien ieħor u kien hemm Bush magħhom minn għalija. U kienu saru daw il-patteġġamenti, però mbagħad li anke dawk sfaxxaw fix-xejn. Ekku. Jiena ġifieri naħseb l-ewwel nett naħseb illi jrid ikun hemm rikonoxximent ta' terrorizmu u li da m'għandu jsir qatt, ġifieri ma nemmix hemm raġuni għalfejn tisplodi li xi ħadd, ġifieri. Li nidejja huwa li fil-waqt li l-Ħamas huwa grupp terroristiku m'hemmx dubju jagħmel ħsara kbira lill-kawża Palestinjana. Għamel affarijiet atroċi ġifieri jinnaf. Rajt xi ħaġa qed joqtlu bil-mobile tagħha jiffilmjawha, ġifieri ostaġġ mara ta' 82 sena, pereżempju, għandha bżonn il-mediċina, n-neputija tagħha qed tgħidilhom ġifieri atroċi. U mbagħad jekk mhux se nikkundanu jgħidu meta kilhom okkupati dawk is-snin kollha, jiena dik ma naqbel magħha xejn ġifieri. Le m'għandniex niġġustifikaw it-terrorizmu, ma l-terrorizmu jġib iżjed terrorizmu, il-vjolenza ġib iżjed vjolenza. U mbagħad min-naħa l-oħra għandek l-Iżrael illi tittajlu terrorista wkoll, dik li ndejja illi ħafna mexxej wieħed il-Ħamas ma l-oħrajn terroristi. Ġifieri taqtalhom id-daw, taqtalhom lil marax potere daw għandhom kif daw verament kienu okkupati, toqtol dawk it-tfal kollha
asni fl-ħtara ġifiri, hemm filmati jifirħu meta jkun qatlu lil xi ħadd daw is-soldati. Taf kif free for all u hekk u daw jħassra. U anka ġifiri dal-pajjiġ u d-attenti ma jgħidu li ceasefire, ma danna mela xini. Ija, fil-gwerra spiċċa, full stop. Dik mhux difiża tagħmilhom hekk il dawn in-nies. Għalija x'ismu Netanyahu huwa terrorista. Nas minn dejjem kien. Nas dejjem kellu dan it-tendenzi. Speċi meta tara l-intervisti tiegħu sa mill-bidunet, mill-karriera politika tiegħu fl-ewwel tagħha qabel ma kien Prim Ministru meta kien għadu bis-soldat u kien kellu ċertu sfond akademiku, il-klim tiegħu dejjem kien li il-proġett Palestinjan irid jixxejjen u jrid jinqeret għal dejjem. U issa isu ingħatatlu l-opportunità, isu għandu din l-iskuża. Fil-fatt ma nafx rajtx qatt din l-istqarrija ta' Borrell li huwa Jose Borrell, nsejt eżatt it-titlu x'inhu, imma bażikament da jieħu ħsieb l-affarijiet barranin tal-Unjoni Ewropea. Il-titlu eżatt xi segretarju xi dak kollha naqatwal. U jgħid, ġifieri qal għamel stqarrija forsi 3 ġimgħat ilu li il-Hamas kienu qed jiġu apposta mejjuna finanzjarjament mill-istat Iżraeljan kif immexxi minn Netanyahu mill-Likud. Għax Netanyahu kien jara li l-Hamas ħajkomplu jġibu l-firda fil-Palestina u eventwalment. Kien komdu għalihom. Fil-fatt ħafna Iżraeliti hemm anke surveys li julu li huma rrabjati kif daw għamlu dak il-massakru kollu u ma ġara xejn, ħadd ma kien mar jiddefendihom daw daħlu ġo kunċert tal-paċi pereżempju bdew joqtlu n-nies u jiġru jasra u joqtluhom bla doġġ. Il-vjolenza jiena meta kont iżgħar kellna grupp jgħidulu tan-numri u konna noħorġu fit-toroq u niftakar qabel ma konna nibdew protesta kien ikun hemm mijiet u ġieli anke eluf ġifieri ta' nies. Konna waqt kon ġibu dil-megafon u hekk ukoll ngħid isħahom nimxu min għandu xi affarijiet li huma vjolenti jekk jogħġbu armi u hekk ġifieri. Xi ħadida jew xi nija. Serra tizzi hekk. Konna niteddu mal-art u nitolbu biex jitilqu, kienu jitilqu, ġieli jitilqu 100 pereżempju. Biex ma jkunux maħna. U għana konna naqlaw xebate, sew ġiviri. Pero ma konniex nirrispondu. Anka dik konna niprofaw namlu, mux faċli, Ġiviri tamel ek ovvjament għax jibdew jituk bil-lembubi u bil-gas ta' dmuħu, imma mux li it-tih daqqa u tifqalu. Ġili kienem xaħat minnkom li ferra serjament, daħdalu kontat l-istoria tal-Bahrija, meta kisru saqqaj. Mela. Dakka tal-Bahrija kienet illi aħna konna niprofaw nkunu fuq xandir, daw xandir, għatma kienu jġibu xejn li namlu aħna. Protesti enormi u xejn. U konna edna ktibnilhom ma tawx kasna, sibna program live li kien jismu Bonġu Malta, il-Baħrija kienet isir, morna mek dak iż-żmien dakinhar ma ħadniex eluf għax kien kontrollabbli 100, għamilna rehearsals ta' kif jien kelli suffara, kollha kellhom karta strazza ngħidula irridu xandir ħieles, u kif jien nara li qegħdin live insaffara u daw joħorġu l-karta strazza. U l-ewwel morna saqsejnieh il-preżentatur u għalinna mimli għandnu kemm ngħidu xi ħaġa jistelmu n-nies u hekk. No mimli. Daruna miegħu jiena ngħid li għadin live saffart u ħariġina u bdejna aħna rridu xandir ħieles. U bdew jipprovaw jaqtaw jerġa' jiġi l-istampa aktar ħaġa ġifieri. Taf inti dak il-ħint fiskel. Naħseb konna milna xi nofs minuta on air. Imma kif qatam mbagħad ix-xeba li qlajna konna ġifieri kienet xeba. Ma kif għajdu xeba l-Baħrija, speċa min kien qiegħed il-Baħrija? Għax kombinazzjoni kien hemm każin tal-Labor. Sewa. U dak iż-żmien it-tax kienu ġifieri nies tal-Labor, ġifieri jiena għamilt intervisti wara, it-tax kienu jmorru mal-pulizija u jażlu l-armi. Dawn kienu jsawtuna it-tax l-armi tal-pulizija. Għalhekk għal-Frezza għandabel biċċa xogħol kbira ħafna li neħħal violenza, ġifieri neħħal daw in-nies, kienu jagħmlu li jridu. Ħadd ma jistalihom ġifieri, iż-żejtun u l-mass meeting taż-żejtun jagħmlu li jridu. Qatt ma jkellimu. Anarkija totali ġifieri. Inti għalfejn kont tħoss li tirrebella kontrija din is-sitwazzjoni. Imma mhux kulħadd. Forsi għalik tiġik naturali, però jekk insaqsi mitruħem barra
naħseb inti tkun il-1% li tajli ovvja li nġielet. Ħattieħu jgħidlek u lej, femmin għandi ġob, għandi tfal, u lej għandi aspirazzjoni toħrajn, tipo kelli l-George Tabone għawek, tal-greb. U għalli, dawk l-affarijiet ħallihom għalik u għal-Peppi jena. U dik il-mentalità tipprevali ħafna, għalek qed nistaqsi. Ekku. Le, għana jgħidlek, għaliex inti kif jista' jkun tkun teħx ġo pajjiż fejn il-kummissarju tal-pulizija joqtol il-xaħat id-depo u jarmih ġo jitħal ormi. Għal-ħafna nis dik iktar raġuni, biex okej, assolutament biex okej. Kif jtnajlek għalli għal-ħafna nis iktar raġuni li għal u xħal u ma xieqtol il-kummissarju. Eżat, le, ma dik, naħseb dak huwa ma nafx. Dak huwa fakka, pun, dak huwa kodardja. Għax il-verità li meta toqgħod kwiet. Meta tiġri lilek imbagħad kun hemm miskiet tan-nies li ġralhom qablek. Dik il-verità. Ġifieri inti ma tistax tkun ġifieri neutrali, kellek persuna u barra għad li tisma' li ngħid neutralità da fiċ-ċimiterju vera ġifieri. Li tkun neutrali hija kompliċità li ma tajt xejn. Ġifieri naf għandi dal-ritratt tara pereżempju nsibu. Dit-tifla. Luxien. Din kienet ġol baħar, ġobot, tajjeb, qed jitolbu jiċemplu l-gvern Malti biex jisalvhom. Di kienet bilaċ. Qed tmut bilaċ. U Madonna ma jirrispondi ħadd. Dik se jagħmilha fis-smi l-gvern ma tarax. Fis-smi. Noqgħod kwieti ġifieri. Di mietet bilaċ. Niftakar l-Arċisqof minna protesta kien qal l-aħħar klim tal-Luxien kienu l-klim ta' Ġesu Kristu. Għandi laċ. U mietet. Sturdiet fil-verità. Umbat ġi helikopter, preda jħodha biex joħdu għal-isptar u fuq l-helikopter mietet. U l-Ministru Bajrin Kamilleri, tajjeb, ma nsellimlux minnaw, għal fil-Parlament, isma mux vera ta' li jgħid Peppi, ma metiċ Malta di, għax kienet fuq l-helikopter. Aħna għatilni għamela, mux jiena, ma. Issa jien nemmen li min jibqa' Meta tisma' skuża bħal dijek, mhux Malta mietet fuq il-helikopter. Nibda ngħid imma possibbli qed jitkellmu fuq tifla. U da Bajrin Kamilleri bat mar il-Pride u għamel diskors u għal aħna niddefendu l-kulħadd għax ma ddefendejtix il-di. Għax ma mhux qed tiddefendi l-dawk li qed tibgħat lura. Dawka, orrajt tista' tagħmel kontrihom u di l-falsità u din hija l-ipokrazija u xiġifieri ġi x'għandha inqas di. U mhux di biss, ġi intervistajt tfajla li kienet qabel għax kienu jidħlu qabel, x'inti ġiet stuprata ġifieri l-Libja f'9 xhur kuljum. Kuljum ġiet stuprata di. Intervistajt ta' Buċċa Mikxuf illum ners taħdem il-Mater Dei di. Illum ma titħolx dik. Illum jibatu għalura. Fismek jibatu għalura jew fismi jew fisa minn nies li qed jarawni, kif nistgħu naċċettaw. Illi nibatu lura nies il-Libja fejn hemm gwerra. U fejn hemmhekk jien kont hemm trattati ta' żibel. Litteralment, jiġifieri, jgħidulhom biex jagħmlu xi ħaġa ma jagħmlux qishom tuhom bil-misħu. Wiċċhom rajthom bajnejja daw jien ġifieri. Jon kella għaddejjin ma' grupp ta' studenti, da kulħadd ġifieri bil-Kalashnikov, kulħadd ġifieri bil-xismu, u għaddejjin bil-sede, da għaddej għaddi jiswed, u da se jispararu, se joqtlu ħdejja, Għajtu, no, ċebesi. Għalli dak ħadd ma jaf li u ħajt. Allora toqtlu. Għalli supposti jgħat fuq il-Frant jiġġieled, dak kienet supposti jiġġieled kontra Gaddafi allura, Għax għalihom skjafi, fimt? Ebed jgħidulhom li hu skjaf fil-fatt. U hekk jittrattawhom, ġifieri. Rajt ħarġu ħabsijiet, pereżempju l-Libja, fejn ma tistax la toqgħod bil-qiegħda u laqqas bil-wieqfa. U dlam ċappa. U dawn kienu jitfawhom hemm, ġifieri. X'inhu jimmotiva lil pereżempju f'dal każ, x'immotiva lill-Istat Malti biex ma jilqaħiex, biex ma jitiex l-ilma? Għax mbagħad rikonna l-gvern jgħod jgħid lin-nies illi daħlu inqas immigranti għaw Malta, mhux jgħid il-gvern. Daħlu inqas immigranti. Ovvjament ma jgħidx il-gvern huwa. Li f'dawn l-10 snin li ilu fil-gvern ġab iktar minn 100,000 persuna li mhumiex immigranti. Mhumiex eżajlhom mhux qed ifittxu l-ażil jiġibhom jiġu ġifieri b'mod jimpurtom biex il-kelma jimpurtom ukoll anke keraw li timporta bniedem, ma fil-verità qed jagħmlu. Ħafna drabi jimpurtaw nies u tiskantu ġifieri il-partit li suppost huwa tal-ħaddiema. Mhux hekk, qed iġib ħaddiema biex jiġu trattati, ħafna minnhom mhux kollha ma rridux ġeneralizzaw,
ta' skjavi, u da. Sterament, skjavi moderni, u ġifieri. U biex ngħidu kollox. Uħud ftit vera mill-Maltin qed jagħmlu hekk biex niftehmu. Ġimiet iżhom 14 ġoflet ta' erba' dak Malti, ju. Mux hekk? Min tefa dak il-raġel għawli, għallu biex ma mux l-isptar għax jinduna. Taf kif? Jena, għajt ma punti għat id-dar, ċempil li mara, għat li isma Peppi, salmina minn għawd il-mara, għat li jena għat ħdej ommi. Għat li ħdej għawihet is-swet, zazuħ. Għat li jrid mobile. Kombinazzjoni kien hemm xi ħadd għandi ħaġa tal-flus għal isma' forsi tintaqama da. U għattila x'kumens qed tista' nixtrilu l-mobile u nixtru mobile. Reġa' ċemplit li xi qalt li le mhux irid mobile, irid il-mobile tiegħu. L-istorja tmur li da kien qiegħed ġo bajla, taf x'inhi bajla? Tal-konkos. Konkos. Kien qiegħed ġo fiet inaddafa xi ħadd ċala mhux biex apposta probabbli biex niftiehmu ma' xorta biex naraw kif nisma'. U dawritu u tatlu saqaj, ġifieri. U fl-inkjesta ħaduru l-mobile da. U kien illu xi xahar u nofs. Missieru ommu hekk ċemplu ma jaqbadx da. Il-mobile mhux qiegħed. U jrid iċempel u m'għandux biex. U laqas jaf in-numri daw li nkunu fil-mobile. U għalhekk kienet jitlob mobile. Kieku ma kienx dik il-mara ħdejh, għalhekk qed ngħidlek li tieħu azzjoni. Kieku mbagħad jien niftakar kont ċempilt il-pulizija biex nara xi qiegħed għandhom. Tkellimt ma' Silvana Gafa li tagħmel xogħol tajjeb ħafna ju l-grupp tagħha u għamlet rikorsi għax ma kienx għandhom. Min hi Silvana Gafa? Silvana Gafa hija l-head tal-Victim Support. U għamlet rikors, ġifieri, u ġabet il-mobile, ħadet slip li toħodlu psychologist, they went out of their way biex ħenu, imma kieku dik il-mara ma ċemplitlix. Hemm kien ikun għadu bla miskin bla saqaj. Min jaf kemm hawn minn moda u Mhux hekk. Mhux hekk, ħafna nies u li qed ibatu. Mhux bil-forsi huma għax Maltin ukoll għax ma nagħmilx differenza. Ħafna Maltin u li kelli kandidat għalli l-aħħar elezzjoni. Mort tal-ewwel house visit ġo karozza. Għax dawk qed jiżdiedu wkoll, Ir-rata tal-faqar Malta qiegħda tiżdied. Jien ngħidir li r-rata hemm fuq minn 90,000 li huma fix xifer tal-faqar. Dak huma faqar, ġifieri. Xifer tal-faqar, dak kelma pulita. Xifer tal-faqar ġifieri jekk inti ikollok pereżempju spiża li ma kontx qed taħseb dwarha, pereżempju marretlek il-washing machine. Fakit inżi għal-washing machine. Le, ma tistax tixi karozza ġifieri, xifer tal-faqar dik. Ma tistax toħroġ, ta' dak tfisser biex taħseb li jkunu. Taf kif isa per eżempju min m'għandux internet. Għalija dik hija inġustizzja enormi. Isna, meta konna saraħna ma jkollniex ktieb. Partikolarment meta tqis kemm saru flus fil-pajjiż u dal-aħħar snin biex saru żviluppi ekonomiċi kbar. Ħafna minn drabi għad-detriment tal-ġid komuni, għall-ambjent, għal-tniġġis. Dik tinkwetani u ġifieri li inti. U li jiżdied il-faqar relativ mbagħad hija problema. Li il-ġustizzja titlob li kemm jista' jkun. Ġifieri jien wieħed minn nies ħatja tal-iżenajla, ma jien nemmen li l-faqar li dak li għandna żejjed aħna huwa misruq mill-fqir. Dak li għandi żejjed l-ewwel wieħed jiena biex nifhem. X'għandek żejjed Pep inti? U jien naf ġifieri Per eżempju. Xew li t-tifel vera ma jiswa xi 700 euro mhux żejjed da. Għalfejn żejjed, forsi jaqdi xi funzjonijiet importanti hu. Jien nipprova ngħid li hu hekk. Jien għandi. Imma kun qed nitnejjek bija nnifsi biex inkun onest. Nipprova li għandi bżonn nalla kienu hekk u dal-ħafna. Ma forsi huwa arloġ teknoloġiku li hija teknoloġiku. Jiffaċilitalek ħajtek, le? Kompli għajdlijek, għalli saraħ li kuxen. Ma si tajjek. Sabiħ ħafna, jixraqlek. Vera jixraqli. Jitkellem naċċettaħu kol. Le marrit najdlek jena u ħafna u li għanna ħafna affarijiet zejda. Meta tqis il-faqar illi għawu ġifiri u l-mart u n-nis li nitkellmu bħalissa timutu bil-ġuħ. I mean, taf kif. Le, jiena li. Issa se tgħid li hemm kommedjanti jgħid ommi kienet tgħid li kula xemm min nies bil-ġuħ u llu meta kbirt insaqsi u ngħid u meta ma kilx u meta kilt. Inta ma li ħorġ biex ta' mhux bil-ġuħ baqgħu tista' tgħidek vera.
Mux bil-forsa, tista' tgħin, mela ma tistax tgħin. Aw ħafna f'Malta ġifieri morru pereżempju l-missjoni. Għet niltaqgħu ma' ħafna minnhom. Iva, kemm nammirhom. Il-ġimgħa l-oħra ta' qabel kelli l-Keith. Keith Marshall. Keith Marshall. Id-dedika ħajtu. Literalment ħajtu. ħajtu ġifieri daka wieħed min-nies li tammira u għax mhux qatt jgħid imsiken u jaħasra. Marem. Le, l-istoria tiegħu vera interessanti. Għax dak kien party promoter, inti tiftakru meta kien party promoter Bimbu Xkora, daħħal. Mbagħad qisu dik l-enerġija u dik il-karizma biex uża kollha biex itejjeb ħajjiet in-nies. Għadu bnidem baż ħafna. Speċa li jkun hemm dan ix-xorta ta' faqar ġo. U mhux ngħidlek il-verità. Tallimt jiena morta u ma daw ta' Mother Teresa. Meta kont żgħir ġifieri. Mort l-Indja? Le, konna morna Reggio Calabria mal-massori ta' Mother Teresa u kellna daw it-tfal u konna neħdu siebhom nagħmlu activities imorru nomu magħhom. U daw kienu Zingari. Gypsies. U daw jisirqu ġifieri il-kultura tagħhom hija li ġifieri niftakar għandna konna noqogħdu dan kien hemm bitħa ġo skola konna noqogħdu bitħa. Kien jidħol il-missier fil-ħodu b'Mercedes ikun ġaba minn Milan, per eżempju. Iduru tfal kollha, ġifieri 150 tifel u tifla. U f'kemm ili ngħidlek iżarmawa, isa tal-pirana ddaħħal idejk u toħroġ iżarmawa. Għalihom ġifieri ftakar kienu jżommu biss il-botot biex imbagħad meta jagħmlu disko għaw fl-istess bitħa jqogħdu Jużawhom parti bil-lajt u ċaħat qed jattihom u jneħħihom. Ġifieri ġifieri mbagħad immur il-missier u jbieħ. Issa tgħidli di mhux ħarru każa. Ħarru każa, ma daw qed jitrabbew f'din il-ħajja, fimt? Li naqqat ma serqunna xejn. Laqqas temmen ġifieri għandhom din l-idea, però toħodhom fejn toħodhom. Ġifieri anke biex nixxu ġelat. Inti tixxilhom ġelat u jkollhom tnejn ġoljew. Għastaf kif ġabuhom, ġifieri. Biex inġib il-konverzazzjoni lura li Malta, li inkwitani huwa li fil-Gini coefficient jidher li l-faqar relattiv qed jikber. U dak meta jikber dak mhux mhux biss għaw il-faqar, ma il-faqar tiegħi relattiv mal-bqija tas-soċjetà dak id-distak dejjem qed jikber. U dak ma jtikx aċċess mhux biss għall-flus, imma ma jtikx aċċess anke jekk pereżempju inti spiċċajt il-qorti għal xi ħaġa. Is-sitwazzjoni li l-qorti lilek qed titratta kara għalfejn inti mhux se jkollok avukat tajjeb, probla ħed jgħidlek l-istat, forsi jkun nofs kedda forsi le naqa' lotterija. U allura inti ħajtek fil-kuntrast ma' dak li qed tara madwarek, inti ħadħoss li inti mhux qed tibqa' l-istess imma sejra lura. U dik hija xi ħaġa li hija depressanti ħafna għal min jesperjenza. Però l-mistoqsija naħseb ċentrali għandha tkun għalfejn qed tiġri din ħaġa. Inti għandek meta tiltaqa' ma' dan niesek dejt tikkomputa għalfejn qed ikollna din is-soċjetà fejn għandna l-iktar GDP kabbari tal-Ewropa ma fl-istess ħin għandna nies homeless. X'qed jiġri? Għax il-ġid mhux qed jitqassam bejn kulħadd, mhux hekk, mhux għalhekk jiġri min għandu ħafna qed iżid u min m'għandux qed ikollu inqas. Dik il-verità għalhekk qed toħloq din il-firda. Inti semmejt pereżempju l-qorti. Għaliex min għandu l-flus jista' jġib l-avukat jew 3 avukati jew 4 u min m'għandux ikollu joqgħod jitqanna. Di x'ġustizzja hi. Jiġifieri ċansu li da ma jeħilx u liħor jieħel. Per eżempju, għaliex hemm il-bejl. Ġifieri ħafna jgħidu hemm ħafna Arab il-ħabs, hemm ħafna Arab għaliex il-ħabs. Daw ma jkollhomx flus biex iħallsu l-bejl, għal kollhom jibqgħu hemm ġew, ġifieri għalhekk. Hemm ħafna Arab, tajjeb. Għaliex mhux inġustizzja di, min għandu l-flus jista' jieħu l-bejl u joħroġ, u min m'għandux. Very unfair, ġifieri. Ġieli ħsibtu ma kif tista' ssir iktar ekwa dik is-sistema? Billi inti kollok dritt tażel l-avukat li trid intu jħallsu l-gvern. Imma l-gvern mhux istedin kwitaw li daw is-soluzzjonijiet. Imma l-gvern imma bejt ħallas l-avukat tal-istat. U tħallas. Le. Tidni ngħidlek x'nagħmel? Avukat prim. L-avukati jaqalgħu biżejjed flus. Tajjeb, li l-avukati jaqalgħu biżejjed flus, tajjeb. Ġifieri daw iridu jkunu qegħdin jagħtu lill-istat id-servizz, ġifieri għall-lavori l-aqwa avukat li hawn
Jekk qabdu li nrid immur nagħti dan is-servizz. Ġifieri qed tipproponi pereżempju jkollok klient fix-xahar li qed tagħmlu speċa pro bono għall-istat jew brata. Anke mhux pro bono, anke qed iħallas. Rata aċċettabbli. Imma forsi ma tkunx qed toħodlu l-gvern dak li normalment jieħu lil xi ħadd li għandu l-flus, imma mhux sew. Inti tara sew, ġifieri il-ġustizzja. Ġifieri anke fil-każ tal-immigranti. Fil-każ tal-immigranti, jekk f'dik id-dajsa hemm xi ħadd għandu l-flus, €1,000,000, inġibuh intuħ passaport u jista' jġib il-familja ma nibqgħux fuq l-ab. Again, il-flus hija jagħmlu d-differenza. Jekk inħallek xtiereq, jekk inibgħatek lura, jew kien ġibek xaw. Sewwa ma l-flus. U dik hija l-problema, u ġifieri l-flus saru l-alla ta' kollox. U naħsbu minn naħseb jienek naħseb li jagħmluna ferħana. Mhux vera, nemendi tgħidli dik qed tajtek għax m'għandniex sinjuri bħalu. Mhux vera, ma tqajtx hemm min li se ngħidlek rari tqajt ma' xi ħadd li għandu ħafna flus, jew għandha ħafna flus, u ferħanin. Jien naħseb li l-flus jippermettu lek ma tkunx ansjuż fuq ċertu problemi. Ma tkunx ansjuż, bis-serjetà. Skont l-ammont. Ansjużi ħafna iktar minna dawk. Jien naf minnu ansjuż u mbagħad naf pereżempju minnu miljonarju u jaħdem xarej fis-sena u jgħod idur bid-dajs. Naf varjetà mbagħad naf minnu biljonarju, letteralment biljonarju u l-iktar bniedem minn dannat li qatt iltqajt miegħu. Naħseb dak il-kaledoskopju, dak il-gamma kollha teżisti. Però naħseb li ċertu ammont ta' flus jiena naqsulek l-ansjetà li ma tixtieq tinkwieta isma' minn fejn ħanikol, fejn ħanoqgħod. Dawk huma ansjetajiet li tant huma eżistenzjali u fundamentali li kważi ma tkun tista' tagħmel xejn iktar ħlief taħseb fuqhom. Allura inti qatt ma tista' rari biex imbagħad tkun tista' tgawdi l-ferħ tal-ħajja. Però ħafna studji fil-fatt juru li wara ċertu ammont ta' wara ċertu income il-kuntentizza tiegħek mhux li tiżdied b'mod ma tikkorrispondix biex m'hemmx il-korrelazzjoni bejn mela inti żied €100,000 fis-sena mela sirt naqra iktar kuntent. Le. Hemm qisu benchmark ta' inti ma tgħodx tinkwieta fuq il-pensjon, ma tgħodx tinkwieta fuq il-kera u dawn l-affarijiet. Mbagħad li jkollok kwalità ta' ħajja tajba, ġifieri jekk inti ddeċidejt isma' llum ħanoħroġ it-tfal u mor niklu barra u dik ma taffettwakx ħajtek tkun aħjar, però mbagħad wara ċertu punt tieqaf tagħmel differenza spiex. Però u naf ħafna nies, u mbagħad ġeneralment taf ukoll x'inhu tajt li jiġri li ħafna nies li jkollhom ħafna flus ikun qed jippruvaw ifejqu trauma li notajt. U dik ma tistax titfejja għalhekk ikun daqshekk kompetittivi, aggressivi, jridu jieħdu kollox. Tkun ġejja minn x'imkien hu pereżempju Elon Musk hu magħruf li faken jaqbad ikisserek every now and then tipo. Jien biex ngħidlek ukoll li niddispjaċini hekk li nintama ħafna nies li l-flus saru l-ħaġa li tagħmilhom jew ma tagħmilhomx. Dik ħassem. Ġifieri u anke jħarsu lejn nies jgħidu mhux x'għandu mhux minhu jew min imma x'għandhom. U jitkellmu fuq dak għandu karozza ta' ħareġka jew għandu il-pool u għandu hekk fimt. U bieċajna spiċi fimt minna li dak, u naħseb li din qed tidħol bil-mod bħala mentalità. Mill-banda l-oħra neħu pjaċir ħafna sirt. Illi nisma' pereżempju li ċertu kumpaniji mhux qed isibu nies pereżempju żgħażagħ biex jaħdmu fil-weekend jew hekk. Ħafna nies qed jiskandalizzaw ruħhom. Jiena ngħid proset. Fis-sens li sewa jagħmlu hawn żgħażagħ iddeċidew li minnu ma zaza, mux meta ġi xieħ, tgawdi l-ħajja. Mux murtuqat taħdem għal ħaddieħor, aħdem kemm hemm bżonn, hekk tissifer fil-weekend daqba muru sifer. Għaw dil-mentalità diħla li jiena naħseb li hija dak il-work balance li tant jitkellmu fuqu, tant jitkellmu fuqhom. Dawet jgħixuhom ħafna minnhom, għalhekk ma jistgħux isibu. Inti għandek work-life balance? X'jiena m'għandix pereżempju, fis-sens irid ikun dixxiplinat ħafna. Illum il-ġurnata għandi, ma kellix. Ma kellekx għax jiena niftakar li l-Abigail jiena l-istess. Din hemmhekk. Ma mhux tajjeb niftakar. Għalfejn le ma tipo x'aħna xogħolna vera nħobbuh. Imma ħanajdek, darba jien għamil xi 3 jiem l-offiċċju kien hemm Abigail u uħtok. U żewġ affarijiet, waħda ħelwa, dik konna nagħmlu dak ta' tfala u x'ismu nagħmlu tfal nisaqshom klim tqila, kienet vera ħelwa insomma. U niftakar konna jiena u Abigail qegħdin nitkellmu quddiem ħafna nies ma nafuhom x'hekk u da, u Abigail qalt li isma' qalt li inti jekk fil-każ il-lejla toqgħod hawn nagħmlu tfal. Orsu lejna.
Ġifiri, le, għalix ma kontet najda di mux għal. Kont nitkellem fuq il-work-life balance. Jena niftakar Ija niftakar per eżempju kont għamint xi 3 jiem ma morċ id-dar u l-Xandru li kien għadu zaħir. Għatħandi xilu kien hemm din loba kienu li għedli bija u xrajtilu. Tajtilu, għamenek ħagost, ovvja, ħares li għalissa meta se telab miegħi. Tfali jindonaw ta' ġifi. Darbora ma rridx mower da jiena nemmen li tfal għandna tuhom mobile kmieni. Jirrit intiħu ma rridux bil-livit. Imma ba darba dejjem fil-karozza għalli xiju li tal-mobile da di. Għarrajtatlu, għalix, xien, għalli biex nkun nistan kelmek. Daw. Jifqawku. Le, jena xorta, il-familja xorta priorità, jien m'għandix hobbies dik il-problema. Fis-sens jena xogħol, familja, għari urqat dawk, dik hija ħajti. Mirari li mmur event soċjali, għal-grazza tal-la speċa xogħol tiegħi jinvolvi tipo għawek qed nissoċjalizza, issa bambinel. Qed nissoċjalizza dejjem ma' nies differenti, allura għandi dik l-opportunità. Però pereżempju Mark li huwa l-proprjetarju ta' Wek Kassar, l-ħdarba għalli allura inti x'hobbies għandek? Hobbies. M'għandix hobbies jien. U tipo għandu kull hobby immaġinabbli. Scuba diving, stand-up paddleboard, harpooning, free diving, kollox jagħmel alla da. Jibatlek daqqa waħda jibatlek video tiegħu jaqbes minn aeroplan, speċa hekk ħajtu hekk. Ma le minn dawk m'għandix, imma m'għandix isu ma tantx għandix id-dispjaċir kbir. Pereżempju il-ġimgħa l-oħra konna qegħdin jien u Ġael di kif daħlet u l-Wejza morna Brussels. Għamna 30 biex bdu dokumentarju, l-baz li ħattu, speċa fleb dabbar, insomma qed nikdeb. Ma nieħdu. U le kont nieħdu ħabel minn ġolbar, ma sa żmien ieħor, żmien ieħor. Jista' jkun li forsi gawdejt biżejjed, jista' jkun ukoll. Jien naħseb importanti l-familja li mingħajr ma nistama' kliċej u hekk. Għalfej taħseb li hija importanti. Ġibet tifal fid-dinja, u tisbaħħu man ċaħat. Jew tagħtuhom il-breakfast l-iskola u ma tmur għalihom fis-6. Jien dawn narhom affarijiet. Jiena pereżempju ma naqbilx Ma' child care. Ma' child care. Kont sensaqsikus. Ma naqbilx. Le, naqbel ma' child care. Ma mhux li ħallasom jienu inti daw child care saru biex naqdu lil min għandu l-flus. Mhux hekk? Għalhekk. Xi vuol diri. X'inti biex inti tmur taħdem għan ċaħat biex tmur tieħdhom ċifieri child care kellu jkun post fejn it-tfal jissoċjalizzaw ruhom b'mod professjonali tajjeb. Koll għandhom ikunax fil-bidu, bedanzi, trid ikun l ġob, issa tangot bidlu għadi l-gvern. Imma ċajt għol, għafiet nħalsu għalli ħana. Ma għandu ħalla salih? Nis-sinjuri li għati daw bijom. Ma mux sinjuri bis jen daw bijom. Mela. U li għeja, jina, ħana la darba puntajt li l-Bambinell, ħanerġa nużaw l-Bambinell eżempju. Bambinell huwa small business owner, u xinti timpiega naħseb 10 minn nies jew xem kienem. Mux għed nitkellem fuq il-Bambinell. Ma il-Bambinell għandu tfal għandu tfal, u naħseb ġilu użajtu child care, ġilu użajtu child care, biex jitajjeb il-biznis tijaw, biex hard working għandu prodott tal-ostja, innovativ. Stenna minnu. Jiena nogos nejnu. Namel differenza, mux għaxaw dal-Bambinell, ma namel differenza fil-sens li dak ma najdlux kapitalist, najdlu l-ħaddim li għet joħloq xaħġa li għet jaħdmu. Negozjan zaħir, u negozjan zaħir ġifiri, mux għal dak għet najd. Pero, ma taħsibx illi meta għalulna illi il-mara jor raġel, ma naħsibx għandu għolem differenza, meta il-mara ma kienu mux sewa toqgħod zaqqa mas-sink fil-kċina, imma toħroġ taħdem. Ħalli tażeli il-karriera li trid. Jo raġel. Kienu qed jitnejku bejna. Illum hawn xi mara jew raġel jażlu jorġu xi jaħdmu. Zobbi. No fucking way. Tal-biża illum l-għażla hija. Jew li tmur taħdem, jew li m'għandekx. Jew li tmur taħdem. Jew li tmur taħdem. Ja, eżatt, għax m'għandekx il-bqija. Dik mhux għażel dak ngħidu bin-nies. Dak huwa l-kapitaliżmu. Illi l-bniedem qiegħed hemm biex il-bniedem qiegħed hemm biex jaħdem. Inti mhux taħdem biex tgħix, imma tgħix biex taħdem. Mhux sewwa. U fil-verità qegħdin, għejdli minn.
Ejd li mina u Malta, ġifieri, ħloqna din l-idea di konna ngħidu l-ewwel, ġifieri, tinkwetani ħafna dil ħaġa, ħafna tinkwetani, għalhekk għatlek iż-żgħażagħ li qed jgħidu. Jien ovvjament weġġani ħafna li tispara fuq il-kapitalizmu, jiena pro-kapitalizmu, pro-suq ħieles, għax nemmen illi meta jsir b'mod responsabli u ħafna eżempji ta' kif il-kapitalizmu jista' jsir b'mod responsabli. Natu każ, per eżempju l-Skandinavja, naf Denmark huwa jitqies, naħseb Denmark huwa ċekkja waħda x'minix ċert fuq dal-ħanajt se jkun qed naffeġ. Imma xi waħda mill-pajjiżi Skandinavi meqjus l-iktar pajjiż kapitalist fid-dinja. U l-iktar pajjiż dak il-fatt iċċekkja. U l-iktar pajjiż li għandu social welfare system tajbin fid-dinja, ġifieri tnejn jistgħu jikkoeżistu. Il-problema meta jkun hemm dominanza assoluta. U mhux tal-kapitalizmu, ma ta' ċertu setturi tal-kapitalizmu li saħansitra jkollhom influenza fuq il-gvern. Meta l-kapitalisti jkollhom influenza fuq l-istat, meta tnejn jingħaqdu, hemmhekk għandek problema kbira. Lejjina nemmen li l-kapitalizmu huwa daylight robbery fil-veru sens tal-kelma, ma naqbilx mas-sistema, sistema fejn inti tħaddem in-nies, ittihom iċ-ċiċri u minn fuqhom tagħmel ħafna flus. Jien li nemmen huwa li għandu jkun hawn sistema ta' kooperattivi. Ħantik eżempju xi qed nipprova ngħid. Ġifieri prattika di li se ngħidlek. Eżatt, sparali. Sparaw Li inti kollok, ġvidi jeżistu għom Malta wkoll ftit, ma tanċitu. Mela, inti għandek grupp ta' nies li jiffurmaw kooperativa. Tajjeb? Imbagħad, kulħadd għandu paga ta' dak li jagħmel jew tagħmel. Il-CEO, tajt ma xaħat ta' unek CEO, għandu paga tajba CEO, il-skrivan għandu paga, il-fattiga għandu paga, kulħadd għandu pagi skont ix-xogħol. Imma fl-aħħar tas-sena, il-qlieħ jinqasam bejn kulħadd. Dak huwa l-antitezi tal-kapitalizmu, mhux il-qlieħ imur għand mela sewwa, meta jkun hemm il-qlieħ jieħdu l-kapitalistu, meta ma jkunx hemm ikeċċik. How about that? Mela, nistaw iġeb? Mela, jien naħseb li dak xorta kapitalizmu, fis-sens ma kapitalizmu li qed nagħmluh bejnietna. U mhux kapitalizmu ta' sorry. Għax inti xorta qed taqbad il-kapital. Il-kapitalizmu. Li qed naqbdu. M'hemmx is-CEO u m'hemmx il-fattiga, kollha jieħdu l-istess liħ. L-iktar kooperattivi li jogħġbuni, jiena hemm kooperattivi li jogħġbuni, jiena għalhekk jogħġobni suq ħieles, għalfejn is-suq ħieles jippermettilek. Trid jiena u nagħmlu kooperativa? Nagħmlu kooperativa, buli. Trid jiena u nagħmlu kumpanija? Nagħmlu kumpanija, buli. Trid tmur taħdem għall-kumpanija? Mur taħdem għall-kumpanija, buli. Id-dejjaq taħdem għall-kumpanija? Ara tajtiva. Tista' tmur tiftaħ kumpanija għal rasek. Sewa, u dak huwa mhux vera. Mhux vera. Ħares lejja il-bambinel, ħares lejk. Le, mhux vera. Meta żaqsejt terġaħat, inti tista' ma taħdimx. Le, mhux ma taħdimx, żobbi, mhux taħdimx. Mela mhux vera. Imma llum dak huwa l-awġ tal-bniedem, imma l-bniedem dejjem minħolqu dak l-awġ il-kapitalizmu. Le, żobbi, dak ħolqu. Kapitalizmu. Ħolqu għax il-moment li inti titwielet fis-savana fl-Afrika, trid tara kif iż-żob ħad issoppravixxi. Issa, jew ix-xogħol tiegħek ħajkun li taqbad il-lanza u tmur toqgħod tiġi wara t-tigra u forsi t-tigra ta' amik u tmur darbajn waħda. Jew nkella ħadd tmur u toqgħod tiġbor it-tuffieħ u ħaġa oħra. Xi ħaġa trid tagħmel biex tibqa' ħaj. Issa, biex tgħix. Jiġifieri ix-xogħol huwa parti mill-eżistenza dik hija fortuna sfortuna. Xogħol imma għandek tagħtih importanza fis-sens qed inħallsek tal-li qed tagħmel u qed nirrikonoxxi il-responsabilità. Qed inħallsek ukoll. Ekku. Imma mbagħad hekk isir il-lieħ, il-persuni għandhom ikollhom sehem minn dak il-lieħ. Għax il-kapitalizmu lieħ jieħdu kollu il-kapital u x'jagħmel u t-telf ukoll, u t-telf ukoll jieħdu, jiġri kemm taf nies. Meta jitilfu ikeċċuk. Meta jitilfu innaqsu n-nies, żomm waħda. Meta jitilfu jnaqsu n-nies. Meta jitilfu jkollhom imġemma ħafna drabi biex ikunu jistgħu jitilfu. Il-ħaddiem meta jitilfu jitkeċċa. U jispiċċa bla xogħol.
Naħseb li hemm mhux naħseb żgur li hemm kumpanija li jaħdmu kif qed tajt inti. Però ngħid għalija. Sistema kapitalista taħdem, hekk sistema kapitalista. Le, mhux Mur sistema it-toilet kapitalista. u jxallek bozza xiddum tagħmel pipi. Dik is-sistema. Tajjeb, ituk il-production sejjerek, ġifieri, hemm wieħed sejjerin hekk, ġifieri. X'qed jagħmel dak? Qed iwaħħal xaġa mal-oħra. Prostituti ġibu prostituta x'hekk jiġi, tajjeb. Għal dak tajt, ġifieri Alla ktemmen balla jew min ħolqu biex qosejjerek għal 8 sigħat ma tarax. Sintendi li le. Sintendi li le. Ma l-fabriki kollha ħafna minnhom. Hija ma il-fabrika ma dak il-rivoluzzjoni industrijali fil-verità. Dik mhux fil-kapitaliżmu biss ġad. Rivoluzzjoni industrijali titmur lejn l-idea li dawn għamluhom il-magni. Dak l-nies. L-idea tal-konverbel. Tista' tagħmel dak il-magna. Tista' tagħmel. Sorry, qed nitkellem fuq hekk. Tan-nies. Le ma jipportax. Jekk dak il-magna, li dak li tista' tagħmel jagħmlu n-nies jistgħu jagħmlu il-magni. Mela n-nies magni. Mhux hekk? Ara, il-magna hija estensjoni tal-bniedem. Sewwa ġifieri meta tara din ir-robot arm. Tani ma bniedem, tal-ħaddiem ta'. Estensjoni tal-ħaddiem. Tal-bniedem, hemm bnedmin mhumiex estensjoni tal-magna, estensjoni ta' dik li sara fil-flus. Però l-fabrika mhijiex fenomenu esklusiv għad-dinja kapitalista, jekk tmur anka pereżempju f'pajjiżi soċjalisti fejn kien hemm il-komuniżmu u kienet qed industrializza ruħha pereżempju r-Russja ta' Stalin għall-argwent. Ma dak kellu fabbriki tal-istat, l-istess ġifieri. L-istess ħaġa, ġifieri mhux kapitaliżmu. Le, ma mhux kapitaliżmu. Kooperattivi, mhux qed nissuġġerixxi. Jekk il-kooperativi aħna ħanamlu dal-bajros. U dal-bajros aħna għandna bżonn 20 ruħ li jgħodu jwaħlu l-bajros. Xorta jkollna 20 ruħ li jgħodu jwaħlu l-bajros u sejrin hekk. Imma għall-inqas inti qed tgħid intuhom biċċa mill-qlieħ għal-fatt li naħxilhom il-ġurnata. Biċċa mill-qlieħ niddiversifikaw ix-xogħol tagħhom, mhux jagħmlu l-ħin kollu hekk. Ikunu jafu x'qed jagħmlu. Mux ma nafx kux qed nagħmel radio jew bomba x'inti kull ma tagħmel dil-biċċa biss. U meta jmorru t-toilet ma ndoqqilhomx il-qampien għax ikun qed idumu jagħmlu pipi ta' laqqas. Dik li qed ngħidlek illi l-persuna u l-magna u jiktbulhom numri li ta' qabilhom, tax-xif ta' qabilhom ikunu laħqu u jekk jilħquh dak in-numru jieħdu il-flus. Di darba ġrat. Mux darba, le ġrat li xila kon naħdem ġol fabrika u dak il-kapitalizmu. Ija ma, xu minni perdu jien kon naħdem ġol fabrika. Anka jien kon naħdem. U bat qabżit li. U bdejt nara kif ħanamel biex namel xogħol. Issa naf min ilu fil-fabrika għalla 40 sena. Kontent, iġveri tkellmu jgħidlek isma' jiena u immuta. Fidejk, għalija, għalik, għal ħafna nis li naf, il-fabrika mhuwiex ħajja viabli. U tara mbagħad inti imma jiena għalhekk jogħġobni suq ħieles, jiġifieri suq ħieles ħallik jekk trid tagħmel kooperattiva, jekk trid tagħmel il-bixrit kollha ta' issa jien mal-kooperativi naqbel ta' nipprova nibda waħda ġifieri. Tajjeb. U rrid ngħidlek oħra mhux bil-ver ħallik jagħmel li trid, jiġifieri kapitalist kapaċi jiftaħ supermarket. U jagħlaq lil dak li għandu ħanut, mhux vera kif qed tajt int. Huwa kompetittiv. Tagħmilha romantika, jien nista' niftaħ ħanut, mhux vera, jien niftaħ grocer. Jiftaħ kif qed jiftħu, mhux qed ngħid kontrihom, imma u l-grocer jagħlaq. Hello. Ejja, ma ħanel xanu sabiħ ta' il-kapitalizmu jaħtaf kollox. Imma jħallik t-diversifika. Mhux vera. Mhux x'tagħmel bil-ħanut? Ejli x'tagħmel bil-ħanut? X'tagħmel bil-ħanut? Ara, fid-dinja kapitalismu ħanelek saqsejtek domanda, rispondini għalija. Li waħda. X'jagħmel bil-ħanut? Mela, għandek biċċa real estate inti, dak ir-real estate, biċċa real estate, għandek ħanut, għandek innaf 60 square meter, li darba kien grocer. Il-lossja grocer falla. Mela, u għalek vera, fil-fat il-mistoqsija tiegħek hija għalfej vera jaħdem il-kapitalizmu, għax jiġri. Daqqa waħda il-grocer iż-żob, ma nistax ħabejjena li-kompeti ma da, għandi dal-arfin tan-negozju. Tassumit il-grocer tiegħu il-ħanut, mhux vera, il-grocer jikrih il-ħanut. Kif ma jibqax grocer m'għandux biex iħallas qasir kera, mela l-ħanut m'għandux għandu. Bye. Isma' jekk wara xahar dak il-grocer, mela ħallik jekk wara xahar dak il-grocer għax m'għandux għax daħal kompetitur fis-suq spiċċa m'għandux minn fej juhu 3-4 xhur biex jerġa' jikkalibra ruħu, ma kienx negozjant għaqli hu.
Tara. Ma kienx negozjant għali, inti jiena bidnaqat negozju zaħir li għandi għaw, umnalla u għassuq ħiela sa xina l-istat zgur id-dulur ma kienx ħajħalli nagħmel dal-podcast u għalek jiena forsi daqsek. Mux inti mintix kapitalista. Minix kapitalist, imma ma jiena minix kapitalist, imma jiena għed fis-suq ħieles. Kelli xaġa zaħira tal-flus, għalna xajna dal-mikrofon xajneku xajne, u bil-mod. Mux fuq għed netkellem. Mux għaxaw inti xkikun. Le, ma dak il-grocer jista' jkun jien. Ġviri, jekk il-sabiħ ta' suq ħieles huwa li xaħat bħali li kien juhu għos jaħdem il-Lav Malta, imma xtaq xaħġa rasu. Jista, jgħidilhom isma' guys, thank you, vera ħad għos, vera tal-lib, nibqaw ħbib, imma ħammur niftaħ xaħġa rasi, ħammur nuhu riskju. Issa jista da riskju jfallili, u mbagħad nerġa' nidħol fis-suq. Jiena il-fatt li għandi l-għażla li nagħmel l-affarijiet li nixtieq hija xi ħaġa li għalija hija għall-qalbi ħafna. ħafna dik l-għażla m'għandhomx. Ħafna dik l-għażla m'għandhomx. Imma għalfejn m'għandhomx dik M'għandhomx dik l-għażla, xu ma nies ħadd. Imma x'għandhom differenti ġol minn ħadd ieħor. Mhux ovvja li għandhom differenti, ġifieri qegħdin jgħixu flimkien għandhom tliet titfal. Tajjeb, ma jistawx ilaħqu mal-ħajja, ma jafux sebdom. Ir-raġel dalli ngħidu li jkun mat-tfal irid jagħmel overtime ukoll illum il-ġurnata, u spiċċajna ġifieri jgħixu biex jaħdmu flok jaħdmu biex jgħixu. Mbagħad darba jsifru u dik il-studju juri ġifieri l-ewwel imorru. Tant ikunu ma jkunux ilhom ma jkunu flimkien. L-ewwel tliet tim ikunu qed jiġġieldu. U mbagħad jagħmlu 3 tim orrajt, u mbagħad jagħmlu 3 tim mdejqin li reġa' ġejjin lura. Jiena ħanalek x'inhu ż-żobb biex nista' nikkritika l-kapitaliżmu. Please do. L-element konsumerist. Il-konsumerizmu, l-iktar ħaġa li tinkwetani li għamilta ċenna li għanti fil-verità, illi inti tara l-dakara strax karozza ħareġ, u inti bħallox tmur, u biex tikkompeti miegħu. Tmur tixtri karozza bħal tiegħu jew bħala imma l-modellna upgraded. Competing with the Joneses. Mbagħad tidħol għall-flon għall-karozza. Tidħol ma' xi ħadd ta' tikkompeti xi kultant anke miegħek innifsek. Naħseb il-bnedmin għax aħna status għall-loġġ ieħor iktar modern minn da, ma naqraħx il da. Ma Badni dwejja, ma naqraħx li il-brief fuqu. Bis-serjetà. Ma għax tkopri teknoloġija. Naħseb illi dadu huwa il-latest. Sakemm inkun iddeċidejt u perswadejt li nifsi billi tnejjik ħafna bija nnifsi li għandi bżonn liħor li għadu kif ħar. Għax liħor jibqa' miġawl u mhux jintafaw jiexal, taf kif? Li mhux vera ġifieri. Għandi żewġ affarijiet. Ma' one daw in-nies li joqogħdu jixtru l-affarijiet tad-ditta u speċa biex jieħdu ċertu status mal-ħbib tagħhom, naħseb dawk qed jiġu scammed, dawk in-nies dak il-kapitalista qed jirnexxielu jitnejjek bik, inti qed taqa' għal-logħba. Qed joħloqlok bżonn li m'għandekx bżonn. Li m'għandekx fucking bżonn, bro. Qed tifhimni? U nara ħafna nies jiena nkun. Jiena nkun ma' jiena f'postijiet fejn naf li da inti teacher, pereżempju, raġel li naf accountant ta' saħħa tal-argument, u jkollha xi handbag ta' xi fucking €400, bro. Inti right jew. Taf kif, ma jagħmlux sens dawn l-affarijiet. Għar minnek ikolla handbag ta' €400. U fuq jkollu ditta, ma tantx nafhom jien ma jsemmi li ditta. Kors. U jkollu ġifieri ara daqsxejn, da suppost il-kors qed ħallas lilek biex tagħmel fucking reklam. Fil-fatt qed inħallas lilu. Talli qed nikolli kors fuq il-handbags u ma nafx x'inhuma. Ġifieri ara daqsxejn fiex ġabuna daw, ġifieri nagħmluhom reklam u nħallsu għalih. Interessanti dak huwa punt interessanti. Ġifieri kontra l-konsumerizmu, però favur l-innovazzjoni, issa fuq it-teknoloġija. Fuq it-teknoloġija jiena nifhem nies li huma bħalek li jkollhom din il-kilba biex dejjem ikunu akkwestaw l-iktar ħaġa teknoloġikament avvanzata għax naħseb evoluzzjonarment aħna bħala bnedmin fimna fit-tiswir evoluzzjonarju tagħna illi it-teknoloġija hija dik li tina tamlilna ħajjitna aħjar. Ġifieri aħna meta tallimna nagħmlu n-nar. Teknoloġija toġobni wis. Jiena niftakrek dejjem bil-gadgets u l-affarijiet. Toġobni wis. Ġifieri wis fis-sens affaxxinat biha. Hija wis.
Id-dar per eżempju jien nkellem lil dawlu biex ngħidlu jixħal. Għala min jiġi għandi per eżempju kun ġdid u nkun naf li huwa nazzjonalist ngħidlu għadawar il-blu. Jgħidli għalfejn għadux nazzjonalist. Meta jkun laborist nixħallu l aħmar. Kemm inkellem lil bozzot ġifieri. U jekk xi waħda ma tixħalx nagħmel ħafna dwejja. Fuq bozza. Mhux trid. U segwi Mhux għandi bżonn lajnuna taħseb inti. Jena mill-kamp li jemmen li kulħadd naqa' moħħ ximkien jew xi ħaġa. Taf kif inti open biżejjed biex tispjegalna kif inti moħħxi. Taf kif ħadd ieħor jaħxi jaħbi il-ħaxi. So qed tifhimni naħseb. Xtaqt ngħid ċaġa fuq għaxatlek nixtieq nirrispondi. Naġġornaw xi affarijiet. Partu. Xtaqt ngħid ċaġa fuq il-ħabs. Il-ħabs illum żgur konsens. Ta' falxiex, nixtieq ngħid ċaġa. Għax mort nara speċi kummenti li kien hemm. Meta jien kont qed ngħid hawnhekk kif inhu l-ħabs. Kif inhu l-ħabs, ġifieri. Irridu niftakru li 3 snin ilu kien hemm tmexxija faxxista fil-veru sens tal-kelma bil-benedizzjoni tal-polli bħal-gvern biex il-ħabs tmexxa b'mod l-iktar brutali. U kien hemm ħafna kummenti jgħidu ma di mhux vera, ma diġi bil-provi, għammi jgħidli minn hekk. U niftakar trom jorbtu n-nies ma siġġu. Jinazzaw ħarwien, jattulu wiċċu. U mbagħad ħriġna s-siġġu. U mbagħad qalilna Tal-ħada għal fuq ħarira fejn għalli ma ħarġu l-artikel. U mbagħad għandna s-siġġu. U mbagħad għalunna imma m'għadux jintuża s-siġġu mhux vera. Kenna nies nervistajnijom. Pero l-iktar ħaġa interessanti li ġrat minn dikinhar kienet illi il-kap, il-Sur Alex Dalli, u anka l-viċi għamlu libelli lil min qal li jaqbad il-revolver daħħalhom fħal il-preġunieri. Taf ġara minn dak il-libell li għamelu, il-qorti qatlu li l-daqet nemmenta li kont iddaħħal l-armi. U mbagħad għamel libell fuq li poġġu n-nies fis-siġġu. Libelli ieħor ġifieri. U l-qorti għatlu li dawet nemnu tal-li kienu fuq is-siġġu mhux lilek, inta tikdeb. U mbagħad l-assistent tiegħu għamel libelli ieħor. Għax kien hemm xi ħadd qal kien hemm di tfajla trattawha ħażin. U l-qorti għatlu mhux lilek qed nemmen. Qed nemmen il-mara. U l-dawk li kienu magħha. Dil-mara neżżawha bil-qalzit ta' taħt. B'sidra barra. Għodu jitnejku biha u b'sidra. U da l-viċi, da pruvati jissa bil-qorti. Il-viċi għallu għallax ma daħħaltomx fil-baċir. Kienet jgħidil għal-bej saqajja ġifieri. U di tikbi. U ma tistax titkellem għax kif titkellem iżidilha iktar ġranet solitary confinement, ġifieri toħroġ sija darba fil-ġimgħa. Umbagħad, laqqas temmenta, umbagħad daw taf x'kienu jagħmlu. Daw għandhom kellhom X-rays biex min jiġi n-nies. Il-omma, li għandha tifel kollimta omru l-ħabs, tajjeb, xi ħadiem miskina, tajjeb. Tiġi u jadduha minn di l-X-ray. Fi żmien Alex Dalli qed ngħid u l-reġim tiegħu ta' mhux waħdu għamilhom dal-affarijiet. U di l-X-rays machines li kien hemm ħafna joħorġu l-priġunieri jidħlu kollha bl-X-rays u hekk fin, jien ġifieri kont ngħaddi mill-X-ray kull darba li mmur, kellhom f'sistema għax professional daw sewwa, kellhom sistema li jekk jiena ngħaddi iktar mill-li suppost. U nieħu raġġi iktar mill-li suppost. Dik ix-xieħa kienet mur taraħ 3 darbit u għabdi 3 darbit lemmu il-magna tieqaf. Tafasa? U ma taħdimx. Ma taħdimx il-magna. Ma toħodilix ritratt il dik il-mara, il dak il-ħabsi. Ta' x'għamel? Għandu lik ta' ġifieri dar ritratt. Għandhom dal-numru, kellhom 1585, jidikbuh u jissar passjaw u jafsuha u jerġgħu jieħdu la ritratt. Imma temmel li di jattilhom biex għamlu investigazzjoni u sallum lasna fuq ġara. Jiena dik nara il-pajjiż dal-problema li għandu. Kenna dil-propaganda fuq il-budget, soċjetà ġusta konsek, ma tantx ma nitkellem ħażin ma nixtieq ħafna. Għaliex x'soċjetà ġusta hi? X'soċjetà ġusta hi? Meta da il-kap u li jħolu l-oħra tajjeb, neħdu l-kap tajjeb. Ġifieri da ġew pruvati issa. Il-kap f'kawża kostituzzjonali li saret, ġifieri. F'kawża kostituzzjonali li saret għand il-kawża li kostituzzjonali. Das instabħati. Il-kap instabħati fil-qorti issa, tista' tara hawnhekk
fejn għanajdlek xkienet, ġifiri, għal xiex instabħat, il-qabas priġunier. Tefaw ġoċella, arwien. Ħalli hemmek, bla saqqu, bil-lara atroċitajiet, insomma, kif kien jagħmel ġifiri da, u da per għamillu kawza, sajje. Il-qorti għalet li jint kont qed titrattaħ b'mod inuman u degradanti, taf xi tfisser di. Li ma kienx qed jittrattaħ ta' uman. Id-direttur tal-ħabs ta' da ġifiri. Nsaqs il-ministru kont kienu qed jgħidilna mhux vera. Fejnu l-ministru? Kif se jieħu responsabilta? Ħalla 14 persuna ma' ġoċċella. Fejnhom? Di problema ta' dal-pajjiż, sorry ta'. Di problema enormi ta' dal-pajjiż. Ħanajdlek di. Unstabħati wkoll illi l-kastik li taħ kien kastik mhux li kien ħaqqu, il-qorti di qed ngħidlek tista' taqrawa. Imma il-kastik kien illi it-tfajla tiegħu kienet ġiġġo xarabak titkellem fuq il-ħabs. U biex iwaħħalulu u jwaħħalula għamillu dal-kastik. U l-qorti sabitu ħati u qalet li kien diżuman u inuman u degradanti anka li għamel hekk. Għax il-mus suppostati kastigi. Kien hemm fil-qorti, kien hemm uffiċjal tal-gvern mar hemmhekk tant beda jgħidlu stejjer dak nisfal wiċċu, dak nisparalu, dak li qabatu tela, ma felħux jgħidlu daw l-affarijiet, daw l-atroċitajiet li kienu jiġru l-ħin kollu fil-ħabs. Ma ninsewx ta' ġifieri, dak kellek tfajla għand ir-ritratt tagħha. Kim? Tfajla di. Din il-qorti għalet għandi miktub nista' naqra maħna jgħidax nabablament jinfarruġa l-maġistrat għallu sur direttur tal-ħabs. Se nibatilek il-ħabs di. Ma nixtieqx nibat tal-ħabs, se nibat tal-ħabs biex ma tibqax tieħu drogi. Hu ħsieba, ara li kollha lajnuna kollha li hemm bżonn. U di marret il-ħabs u talbet li tixtieq tibda programm. U talbet lid-direttur biex tibda programm. Il-Caritas offrew la programm, aqbatu ejja, issa. Alla u tittamel sentenza, il-kastik importanti ta' din mara dajfa, ta' di tfajla imkisra li toqtol li l-anfisa. Ta' faħħa ġoċċella. Għara ma taħġ kelm oħra. U vera bħalix kelm oħra, għax taħlet. Iħor, ommu batitu, ommu ta' drogi di għatnajdlek, ommu, daw stejjer ġifiri, ommu, dan fimni kien biex iġib il-flus. Fimt, jagħmel għal-ommu, u l-ommu kienet tibżaw it-tieħ il-flus. U dir-rapportat, u għalet forsi jmur il-ħabs da, u jaqta di droga, u nifhimha ġifieri. U għakamlu, u ħaduħ il-ħabs. U kif daħal, għallhom bla droga, issa xemmek, ma kellhemx droga. Għallhom nista' naħdem. Talabhom jaħdem. Għallu l insomma, xaħta. Bada jisabbat rasu, bada jħroċ id-dem, għal-uħ, u talla. Tiki. U bħallu 14 oħra. U l-ministru jgħidinna li mhux vera. U l-ministru meta rejtu jiena li ġirna xilin ġib dar ritratt li jgħid li semmexxu b'mod terroristiku, hekk jgħidha ġifieri qastemmi u sabit il-qorti wkoll. Taf x'għamel il-ministru? Ta' x'għamel il-ministru wara dak l-inkwatru. Naħħa l-inkwatru flok naħħa d-direttur. Issa l-aħħar ħaġa se ngħid biss. Tiftakru mi kienu jgħidu ma ta' għata droga da, Elixdal. U issa ħanamlu wiċċa xogħol. Issa il-ħabs tranġa b'mod ma jintarafx, Mort dal-aħħar u għakder. Il-ħabs ġifri mmexxi bit-tmexxija ta' nies li jħobbu u li jippruvaw jagħmlu l-affarijiet. Ovvja li hemm affarijiet tranġaw anke mill-liġijiet u mis-sistemi, però almenu issa interessanti di ġifieri. Fi żmien dalli għamlu 2700 test. U r-riżulta li kien hemm 58 pożittivi bid-droga. Issa jagħmlu 5500 test. U d-disa bissem bid-droga. Iġifieri minnar daw l-atroċitajiet. Xorta stajtu. U xorta, ħafna inqas droga hemmhekk u daw id-disa laqas sabuhom ġol ħabs id-droga, imma daħlu minn barra kellhom ħabs u lif u hekk u daħlu biha qabduhom meta daħlu. Ġifieri mhux vera għandek bżonn daw ħafna u kienu jiktbuli għax issuqgħod għall-droga għandek mu vera xejn, x'qata. Taf x'qata l-ħajja ta' ħafna nies. Ta' ġenituri li għadhom jikbulu liedhom.
Issa l-aħħar biċċa, aqta x'għamlet dis-soċjetà ġusta. Tagħtu promotion. Mhux tal-li ma resqitux, mhux tal-li ma resqithomx il-daw, tagħtu promotion. Żied idlu 40,000 euro paga ma li kellu. Di tgħidilha soċjetà ġusta. Nirrispondi l-dawk li kienu jqogħdu jiktbu issa, se tgħidu fuq għadisa. Mela, ħanamel. Tista' toqgħod kwiet għajt, tista' toqgħod kwiet. Ma ħadd kwit joqgħod diki. Spiss. Din hija xi ħaġa li jien naħseb dwar għalfejn jiena Hemm ħafna nies jitkellmu ta' ġifieri. Hemm ħafna nies jipprotestaw, jiena nħeġġeġ ħafna nies u mmur nagħmel ħafna talks. U nipprova nħeġġiġhom. Intix l-unika bniedem li titkellem sintendi. U hemm ħafna ġifieri u llum iż-żgħażagħ saru jitkellmu tal mitċet taħseb li is-sistema edukattiva titranġaw. Is-sistema edukattiva u fuq dik ħan nitkellmu qabel ma naqdu perkorsi oħrajn. Għandi mistoqsija biex nara kif tiżvolġi eżatt l-istorja. Ma inti qed tgħidli li saru dawn il-livelli, 5 livelli intilfu kollha minnaħa ta' d-direttur u l-viċi direttur. Però l-affarijiet li tgħidli li tilef il-livelli dwar huma fucking kriminali, int ma tistax titfa' pistola f'ħaxa. Int ma tistax. Imma ġara, ġara. Ha promotion. Imma il-pulizija mhux stressa Xejn ma ġara xejn ta'. Ġri qasdi per eżempju ħarġu s-siddera barra u għal xej, fucking xej. Dik hija soċjetà inġusta illi fil-waqt li wieħed ġuvni illi probabbli. Ma xi mod. Tieni ċansa nispiċċadi. Wieħed ġuvni kisser żewġ statwi tal-ġebel. Qiegħed il-ħabs da. Min kisser in-nies tajneħ promotion. Xi motiva? Għalfejn għandna din is-sitwazzjoni li. Għax għandna soċjetà u għandna gvern illi ma jimxiex ma' kulħadd indaqs. Illi hemmin orrajt jeħlisa u hemmin le. Hemmin nitkellmu b'lingwanti u hemmin nifqgħu biex jisma' hemmin temmen inti jarrestaw ġuvni għax jieħu droga, jabbuh, fejn taħseb li jgħoduh. Flok inħarsu lejh bħala marida, għandu bżonn il-kura, drogati ġifieri għasjafxi, jitfaħu ġoċella. U l-ispetturi għajtu s-sada mbagħad nkellmu ħalli hemm. Da mux ministru, ġu ma titfaw tifel ta' ministru, da biċċa miet. ċoċella. Novament. Dik. Janga, jismu, stanajdirkon, issa ġifiri, f'dal-kas ġifiri t-estress u nis il-qorti għal-menu, għamilna ħafna pressure, imma biex nejdlek, għed tifhem li u mux fuq da, mux kullimkien ġifiri. Le, x'messaġġ, l-ewwel qed li n-nies iridu jitalmu ma jobdux minn hemm titlaq. Le, x'messaġġ tagħti meta inti li tfal il-ġenerazzjoni li qed iħarsu qed jisimgħu dawn l-affarijiet. Imma ħanajdlek, jien naħseb il-problema prinċipali hija li l-edukazzjoni l-iskejjel jgħalmuna nobdu. Ma jgħalmunix ma nobdux. L-ewwel it-teacher ġifieri u x'qed jgħid. Mbagħad il-kumplament, ġifieri eżamina millu dak li qalli ta' mela ma mmeriħx biex dinu marka u tibqa' sejra di. Nobdu. Il-korruzzjoni li hawn ġejja mill-fatt li nobdu. Ħu l-eżempju ta' daw illi tawhom il-social x'ismu hawn, il-flus. Qed tiżviluppa dik l-istorja. Mela. Meta sa ngħidlek fuqha, meta ma kienx ħaqhom. Tajjeb, meta ma kienx ħaqhom tawhom issa taħseb ftit. Ma milix persuna waħda. Dak kien hemm min iffalsifika il-firem tal-professuri. Kien hemm min kiteb litra. Kien hemm bord li qed jarhom. Kien hemm min qed idaħħalhom ġol envelop, kien hemm min qed ibagħthom l-isptar, kien hemm tal-isptar qed ituhom. Ta' kollha ara kemm hemm nies. Qalu iva ta' għax qalilna ta' fuq tal-xismu tal-karozzi meta kienu jgħadduhom ma kinux għaddihom mill-eżami għax qalilna ta' fuq ta'. Xiġifieri jekk jgħidlek ta' fuq għidlu ma rridx, sorry ta'. U ktibilu bil-miktub, ħajkollok bil-miktub, u hekk tara li hija kbira biżejjed, ikxfu. Hemm wieħed irid jikxef. Mhux meta qed nirrekordjaw il-programm qiegħed fil-gazzetta tal-lum kombinazzjoni. Għadhom ma tafx il-whistleblower, basta taħlu il-whistleblower. U dal qed jikxef mhux kwalunkwe persuna. Le, dak kien id-driver ta' segretarju parlamentari. U għalien irid ngħid eżatt x'ġara f'dik l-istorja. U kien kanvas terminali ta' Silvio Grixti wkoll? Kien ma nafx fuq dik. Xekja l-wol tiegħu x'ismu kollox. U kif isiba Adel, aqbad u idħol u aġġornana. Eżatt. Imma ġifieri li qed nipprova ngħid huwa li dal-bniedem hawn irid jgħid u sissa
Jorsi sa' kemm il-kullaw dal-president dal-program li ħaġa titranġa, pero sissa ġiviri da għadu mhuwiex ma jmux qed ituħ il-permess biex jgħidak li ġara. Dik il-poezija li semmejt li Le, mhux fl-ewwel poeżija podcast di. ta' Ne, dina, Oliver, dina kont qiegħed meta kont żgħir, kont qiegħed naħdem storekeeper, insomma, kont qiegħed ħdej stamperija. tal-leaflet. U kien għaddej leaflet, u kien għaddej vanna u bil-leaflets, u għawlu, u jimmort nġbar waħda minnom, u kienet l-assedju tal-ħaddim jisema. U nek ġifiri jgħajt ġifiri. Nistan sax nizal meċċani. Nistan neħħiħda ġej. Ejja, mela. Obdi! Isma, tibżax mill-poter, il-poter jibża minnek. Ibża biss mill-biża. Jekk hemm liġi ġusta, obbligat li tiksira. Aħseb moħħok mhux budnejk. Il-kmandament tal-edukazzjoni la tiblax. Taf minnu da? Oliver Frigieri. Li għanna naħsbu li kien poeta, u kien poeta, pero kien politiku li ftit kien għaw bħalu. U meta rajta dawn naħsibhom dala fil-kontan nizzajr ħafna. Dawn naħsibhom għat mundon da jaħsibhom Oliver Frigieri u kol. U minn dikinarjen, dejn najt, ma nobdix. Għanna ġenera, taġobni. Nimisna printijawa. Miskont waħlu għawnek di. Jon namlu t-shirts. Jintaf xin saqsi, l-iskejjer. Jistudjaw il-poezijiet Oliver Frigieri, di jistudjawa. Ma jistudjawiex. Il-Oliver don għamlu romantiċizzaw jgħamil. Oliver Frigieri kien politiku aktar mill-li kien poeta. Il-parlament ma jgħrux fjuri. ħafna mid-drabi da ikunu konverġenti le fl-aqwa nies li speċa jnexxilhom jagħtu kumment speċa soċjali u politiku fl-istess ħin jagħmlu l-arti. Jiena naħseb li fil-verità huma hemm artisti li jirnexxilhom ibidlu id-direzzjoni tal-umanità ħafna iktar minn ċertu statesmen fil-verità. Għalkemm hemm ċertu statement li huma fucking formidabli wkoll taħlita. Ma tibżax mill-poter, poter jibża minnek. Dak huwa asna jiġi parti mill-Kostituzzjoni Amerikani dak il-ħsieb. U anka ibża biss mill-biża. Franklin Delano Roosevelt. Għannu ritratt. Dan ritratt ta' vit. Irċevejtu dal-ħodu da. Mara illi għalt li ċemplit li għabatit li un-bat kellimta ċemplitena illi għalt li mandiġ biex nirranġa dal-vit biex tamlu jidaqda nprova nsibila mux t niprofa biex tejna insomma. Un-bat għalt li għanda problemi oħra gbar. Marida dil-mara għanda zewġ titfall marida. Marida b'marda li miex edha fil-formularju tal-gvern sabet il-ċaħat u għalla san irranġaw u daħħala f'din iskema. Xxija. Tiċċajta. Għax jirrit insaqsi ġifieri inkunu feru ngħidu l-Prim Ministru ta' Malta meta sar jafbija marant il-pulizija ta' proset. Però x'issa x'qed nagħmlu minn dawn in-nies? Ġifieri dir mara qed jieħdu la mir-relief. Laqas għandha relief. Biex itħallas l-14,000 li ħadet. Daw qed isalbuhom ġifieri. Mela. Il-relief għasat ta' salanda issa. Eżgur, għalek qed ngħidlek. Karità tgħix. Għalek ċemplit li, għalek ma tistax tirranġa dal-vit. Imma ġifieri ara xaru każa ta' ġifieri. U dawk li ħalulhom issa se nġiblek di, però l-ewwel sena tihom lili. Għax di toħod għal-omrok. Dak mi se jħallasom. Se jħallsuhom daw għara xwiċ tosta. Daw in-nies mhux ħoffu. Għod minnhom forsi ħaqqhom mhux forsi jekk kienu jafu għamluha biex jaħxu. Good luck to them, xi titgħamel titbagħat il-konsegwenza. Imma l-oħrajn tiet ngħidlek. Issa tibda tajt għaliex il-gvern ma qabadx daħħal dil-marda fil-formularju. U tibda toħodha wkoll din. U jien naf għaliex. Għaliex il-gvern ma jkunx irid taraħħa fil-formularju, jkun irid taħalliha hekk. Biex inti tirringrazzjata li tajjilek. Għax kun fil-formularju ġifiri drittijak. Jekk ma tkunx, titmur għandu, tittajdlu li sa tivvota, jibda jgħidlek, isma għanna kif nikunu nafu, ta' ġivvotajt bezzaw għam daw, werru għam ġifiri. Ekki l-istoria, għala xaru kaza, għegħej. Adel, sibtom, dawk il-fatti skont Adel. Mela, dak kien jismu Roger Ajus, Ekku. a former driver and canvasser for Junior Minister Andy Ellul.
Ajuz was a former canvasser and driver for Grishti before being roped in to help Elul for the March 2022 election after Grishti was arrested and forced to resign as a Labour MP in December 2021. Ma daqshekk ila 2021 għaddejja le. Daqshekk ġiet l-investigazzjoni għal kemm għaddejja għas konna nafu biha. Ma konniex nafu li kien X'aħna sirna nafu biha s-sena l-oħra. Kien irreżenja wkoll ma konniex. Jason Azzopardi hawnhekk tiftakar. Kien għala ġurnata jew jumej qabel mbagħad ħarġet fil-pubbliku Jason. Ok, ġifieri ila għaddejja, ġifieri minn taħt ila tipperkola is-sitwazzjoni. Min jaf. U stejjer bħal daw, stra jiddiswadu n-nis żgur li weġġaw il-daw n-nis li ovvjament bħal di ma kienx taf. U anke kont taf u forsi perswadejtek biex tidħol fl-iskema taħxi biex ta' Biex hekk din tajba tkun, ġifieri għandek ammont ta' flus kull xahar għal omrok. Minn għalik. Tentazzjoni kbira. kbira. Imma dawk li kienu jafu b'xi mod taf kif, imma daw li ma kienux jafu li din marida vera u mhux di biss hemmhekk. Tix qed nagħmlu magħha. Qed noħdu l-flus di bis-serjetà. Din hija il-poter li għadna l-ewwel, in-nies li jobdu, li jobdew, fimt? Mhux hekk. Allora x'għandu jsir fl-iskejjer, u naħseb irridu nsaqsu għax inti qed tipponta lej il-fatt li fl-iskejjer jalmuna nobdu. Jiena xi xorta ta' kooperazzjoni rid ikun hemm u mhux fattibbli li teacher jidħol fi klassi u kulħadd jagħmel li jrid u kulħadd joqgħod fejn jrid u kulħadd jitkellem meta jfettillu speċa xi tip ta' koordinament irid ikun hemm fil-klassi. Però jiena l-iktar ħaġa li tinkwitani fl-iskejjel hija almenu l-iskola ma tkun hemm jien li ma tippromovix l-aħsib kritiku u fil-kastija li kienet l-iktar tweġġan il-kreattività li inti isma' teacher, per eżempju teacher kienet titini essay, your best friend. U kienet pretendi per eżempju niftakara dik kelli ġlida kbira ma' teacher. Għaltilna fuq il-whiteboard isma' dit it-tamela tajt xismu kun jom u jien biflok fucking qatt ngħid xismu kun jom u qatt storja tad-dolur li kellim il my best friend li kienet ħafna iktar divertenti naqam qarbitza u iktar ħadd gost nagħmilha qatt niftakar ella ġibta lura u fallitni. U mbagġi, insomma. Allura, speċa il-fat li u minn hemmhekk qisu jibda d-divorzju mbagħad bej sistema edukattiva u xaħat bħali, taf kif? Għana jilek storja, jien kont nallem u kont invigilator, taf xinu vigilator. Dali jgħot jassess fuq biex jara. Tfal biex ma jkupjawx, eccetera. U kien l-eżami tal-Malti, u għet nara l-dat tifel. Jikteb bl-Inglis. Qed naħseb għandhom xi translation jew hekk jew xi pressi jew x'kienu jgħidula. U mort niċċekkja l-karta ma kienx hemm. Orġajt mort fuq qed smetlu. Qed inti x'qed tagħmel? Għalli il-composition seher. Il-composition. Għalli hija l-composition. Qed l-composition tagħmilha bl-Ingliż fl-eżami tal-Malti. Tagħmilha bl-Ingliż. Għalli inti rajta domanda seher. Domanda kienet ikteb lil ħabib tiegħek Ingliż. U stidnu Malta. Għalli dak niktiblu bil-Malta ma jiġix. Dik il-kreattività noqtlu aħna. Tħabat jien biex dak it-tifel tajni extra ħin, extra time biex jagħmel composition bl-Ingliż. Taf kif? Ġifieri l-iskola jien mhux issa ma niġġeneralizzawx għax hemm missjonarji ġifieri fl-iskejjel li jippruvaw jivvintaw. U ġifiri tfal kun vera ferħana, ġifiri tfal ma jgħodux kwieti. Għax id-dajjaqom. Jek taħmilhom ferħanin kif suppost. Ma jgħodux kwieti. Tifel darba għalli jek għax konna jgħidu l-iskola fan. Kellu xi 7 snin. Għalli jek l-iskola fan. Għalfejn jżommuna bħala kastik after school. U vera, ġifiri, toqgħod naħseb. Inżommok after school bħala kastik ġo l-iskola. Mela mhix fan di. Ja kastik. Tajda n-istess ġifiri. U anka meta jfallu tfal. Ifalli l-iskola, mux it-tfal. Dik il-verita. Ifallu xunum dejqin. Għalix mem, ġveri, l-ewwel ħaġa jina li teachers li għamlu xogħolhom u għandhom kollhom id-doppju tal-paga li għandhom bħalissa. Minix qed neżaġera xi xogħol li fiha. Għax ix-xogħol li fiha, dedikazzjoni li fiha. Tajjeb, niftakar pereżempju darba kien ġi daka u id-donut l-ċara bank. Id-donut? Id-donut ċismu għaw bħalissa. Id-donut? Għajdu li ċismu għaw jiprezenta programma popolari ħafna.
Madonna, mux dawn. George Tad-Donuts. Tad-Donuts. Ma tax minnu George Tad-Donuts, Kalamita, jiprezenta Kalamita. Bħalissa, u jagħmel ħafna play. Ma jistax ukoll ma tafux, ma tafx li taf. Urini, għadha minn George Tad-Donuts. U kien ġi George Arabank u qal illi kellu se jidħol l-università u ma rridx għax teacher kienet tajlu meta kien żgħir inti ma jirnexxilekx multa snajjer dak iż-żmien hekk kien. Da kollu. U insomma, u effettivament daħal l-università. U għamel l-ewwel assignment. Kien ġabu f'xarabu, għal selmila di u semma l-lommok. Għal għarax kitbitli, 70, kważi beda jikbi. Għax induna li ġofi, min kienet il-persuna? Ommok, f'dal każ, illi ħabbitu, illi għaltlu inti kapaċi. U da gradu għambat mill-università. Dik id-differenza. Mela kellu teacher tajdlu mur ta' snajjax minn tixtajja palaw. U sab oħra tajdlu inti kapaċi ta' għamlu dal-assignment. U ġab l-assignment fidejh. Et niprofa ngħidlek id-differenza fin bejn kif tħares ċirkostanzi żguru. Ġifieri dak id-dopp. Imbagħad imma fl-istess ħin it-teachers idu jkunu kreattivi u iridu jitalmu mhux biss jgħalmu ma jgħalmu b'mod kreattiv. Tajjeb iridu jiġbru attenzjoni ta' tfal għalhekk lesson plan kuljum għal kull lezzjoni differenti. Ġifieri hemm teacher tal-geography u għaddej għal-World Cup. Kif jista' jkollu lesson plan li ma tinkludix il-World Cup? Sena l-oħra ma kienx hemm il-World Cup. Ma jistax ikollok l-istess lesson plan, tibdilhom. X'inhu l-prop li se tieħu? L-evaluation, għaliex it-tfal m'għandhomx jagħmlu evaluation. Għaliex it-teacher jagħti marka li tfal u tfal ma jagħtux marka li teacher. Xi ħadd qal nagħmluha di imma anonima. X'anonima? Qed indarruhom jibżaw it-tfal. Le, teacher ngħidlu llum idejjatni ħi. Dejjatni llum, tagħmilli li xek il-lesson kemm int boring u nagħtih 2 jew 3 marka. What's the problem? Ħanitgħalmu ngħidu l-affarijiet kif huma. Mux qed niġġieled mat-teacher, għazet noħodha kontra t-teacher. Ġast il-lezzjoni moġbitnix. U t-teacher suppost jgħidli mela kif suppost, u bħal tal-aħħar darba, tajtek 10. U tibda diskussjoni. U da mux ħolm ta' ġifiri da' huma affarijiet. Familji li kont l-iskola, jien kont l-iskola f'pajjiżi oħra jiġru daw, m'għandhomx homework, għandhom inqas skola u għedin l-ewwel fid-dinja ġifieri. Jekk tieħu ġifieri pajjiżi li jaddottaw daw is-sistemi u ġifieri li jkunu iktar ibbażati fuq proġetti ġeneralment ikunu l-affarijiet li rajt pereżempju l-Finlandja li inti flok kollok lesson tal-mezz ikollok lesson ħanibnu rota. Mela inti biex tibni rota titgħallem tikkomunika ma' ħadd ieħor tipo għalfejn ħadd tuża ir-rota, mela l-utilità tar-rota x'inhi. U bdejt tikkomunika, u mbagħad titgħallem matematika, physics, kif tiweldja, kif tagħmel ħafna affarijiet ġu kontesta grupp minn ħajkun il-leader ta' din il-ħaġa u l-oħra u inti f'temp ta' proġett tkun tallimt tibni rota vera, ma fil-verità tkun tallimt ħafna minn daw is-suġġetti li ġeneralment titallimhom b'mod iżolat u b'mod li huwa mhux daqshekk ta' intrattenimentu. Dak approach holistiku ġifieri kif għandek teacher tal-Ingliż qed tihom composition tas-social studies qed jagħmlu fuq l-indipendenza. U l-essej tal-Ingliż kollox taqsam mal-indipendenza pereżempju, għandek kunċett ta' ġimgħa jew xahar li qed jaħdmu flimkien l-istess again qed ikollhom il-laqgħat bejniethom, qed ikollhom iċ-ċans jagħmluhom daw l-affarijiet. Jien kont nagħlem, kont għamilt ħabta nagħlem kont mhux għalliem formali, kont kienu jtuni dawk li jsejħu l-iktar 10 titfal problematiċi tal-iskola, kont immort il-Lily of the Valley taż-Żokkrija, naħseb dawk it-tnej u għamilt 2 proġetti f'kull waħda. U kont nallimhom xogħol li kien nallimhom il-Malti spiexna. Imma ma konx nagħmel hekk. Kont nidħol hemmhekk, kont l ħaġa li kienu jarawni diħel b'kaxxek daqsxiex u nitfa' speakers fuq il-desk, nitfa' l-laptop u hekk. Mela ħanamlu r-reppa, ħana tajjeb, daw spiex xi żoppet jiġri. U kont nallimhom jirrepjaw. U kienet tkun dejjem ġifieri bħal tal-films.
l-ewwel lesson ma jridux jafu niftakar waħda darba għandna qabżit li mittieqa mhux kien oli nafs bċint. U l-oħra ħarbet. Mat-tieni lesson dawk l-iktar nies li jkunu problematiċi u mqarbin l-iktar li bdew jinvolvu ruhom mar-raba lesson ġieli qastajt il-lesson jien ġieli kontentihom il-ġem marker hekk u jkomplu huma. U pereżempju niftakar momenti fejn għadhom illum ħanitkellmu fuq metafora pereżempju. Tolli idea? Nafx, ħanajlik x'ni metafora ser. Metafora ġifieri rasek blat, per eżempju. Ejja, bra, kif taf? X'qed nistudja ser. Jaqbdu jistudjaw, għalfej, għax issa tajthom inċentiv. L-inċentiv huwa jekk trid tkun reper tajjeb, irid ikollok ħakma tal-lingwa Maltija. U l-lingwa Maltija mhijiex sempliċement dak li nitħatumma fiha ħafna affarijiet taħta li jgħinu l-magna opera. U min jeddhom kienu jmorru jagħmlu r-riċerka, plastikont indaħal storytelling ukoll fiha, ir-rap li kienet mbagħad toħroġ ħafna mill-partijiet tagħhom li jixtiequ jesprimu dwar l-esperjenzi tagħhom u għalfejn huma l-iktar tfal imqarbin tal-iskola. Allora, u l-lessons tiegħek kienu jkunu twal, ġifieri għandna ġieli xi 6 sigħat lesson konna nagħmel magħhom. 6 sigħat ġieli konna nagħmel jibqgħu hemm. Bro, kien hemm ħabta u jekk hawn xi teachers li kienu fġu dawk l-iskejl u jiftakru daw il-momenti fej kienu kien hemm teachers li kienu għaddejjin meħdejjek wara xi 4 sigħat għaddejjin u jerġgħu bil-reversek. Ħarsu ġel u jindunaw li dawn huma speċa dawk li it-tfal li soltu jitterrorizzaw il-klassi. U jimportan nidħol ħanara ċet tagħmlu. U kienu jpoġġu fuq wara tal-klassi biex jaraw għaliex. Ma l-ulka ħaġa kienet li jiena kif qed tarani hawnhekk kont inkun fil-klassi interess kbir għalfejn inti qed taħseb li l-aħjar din ir-rima tkun binja u mhux dinja, illallu għajdli għalfej, bro, għajdli. U dik il-fatt li kont nismagħhom nagħtihom opportunità illi imexxu huma kultant. Imma, kon noħroġ minn hemm, ma konna nagħmel xejn wara, ġifieri tidbażu. Għalhekk hija xogħol kbir u da. Insaqsi domanda, di kienet esperjenza li għaddejt minnha ġifieri li it-tfal, studenti, jieħdu gost iktar ma dawk it-teachers li jkun għadhom se jsiru teachers. Dawk li morru jagħmlu l-practical u jkollhom l-istudji u jitħodhom għal xi 4 ġimgħat, pereżempju. Dik il-verità li dawk ikunu preparati u jippreparaw l-affarijiet u dana u charts illum insomma bit-teknoloġija eċetera u songs u mużika u dawk fejn jieħdu pjaċir it-tfal. U mbagħad jitilqu terġa' tiġi teacher mhux koll. Ara ma niġġeneralizzawx hemm ħafna teachers jiġifieri missjonarji letteralment. Le, it-tifla tiegħi ġieli. U jaħdmu bil-prekarjat. It-tifla tiegħi ġieli ngħaddi għalija mill-iskola u tagħmel in-nervi għax ġejt għalija mill-iskola u tkun xi toqgħod iktar spiex. 100%. Imma mhumiex imħallsin kif qed tajt inti. Għax inti anke meta ngħidu għandhom ħafna ħin jispiċċaw minn hekk tmur id-dar. U tagħmel il-lesson plans biżejjed int biex tibqa' għaddej ġifieri u għaddejja. Taf kif? Anke meta ngħidu għandhom ħafna l-vaganzi l-istess. Jekk inti tipprepara fis-sajf għal sena sħiħa, għandek ħafna xogħol għaddej waqt li tagħmel għalhekk mhumiex imħallsin. Inti kont tal-lim, kemm dom tal-lim inti? Xi 11 years. Dom. Dom tejja da. U tkun media kont tal-lim? Media, social studies u drama. Media, social studies. Kont il-ħallatom flimkien Santu Wisti. U kont ħallatom ġifieri dak il-ħsieb li l-affarijiet huma ħafna proġetti. Per eżempju, jien kont fis-social studies niddiskuti li jiġri tkun għaddejja fil-Parlament. Konna nibatu l-emendi aħna. Taf kif? Qed intik eżempju ġifieri, tista' tagħmel ħafna affarijiet u. Ekku. Qed intik eżempju wieħed. Ekku. Xaġa oħra li inti qed tissuġġerixxi fl-iskejjel li tkellimna naqra dwarha wkoll jiena u inti li fl-iskejjel nibdew nagħlmu bl-Ingliż. Kienet idea li bħalma sħaqt inti kontroversjali fil-video stess tajt din idea probabli kontroversjali u fil-fatt kienet għax kien hemm ħafna minn appoġġjak u kont sorpriż li kien hemm ħafna nies li bċertu fervur bdew
jisostnu li jaqblu miegħek. Però mbagħad ovvjament kien hemm ħafna nies li għandhom din il-biża li l-Malti jintilef, li mbagħad isu speċa jibdew ixettlu dawn il-ferat xenofobiċi u li forsi ħanitilfu l-pajjiż minn idejna u dawn l-affarijiet. Tixtieq tespandi naqa' fuq il-ħsieb? Nagħmel premessa l-ewwel, ġifieri jiena l-Malti nħobbu ħafna, mhux għax patriot, ġifieri assolutament vera sabiħ. M'intix patriot, Pir? Naħseb li inti patriot. Ma mhux patriot, minn nemmen li aħna ċittadini tad-dinja. Ma tistax tkun it-tnej, fis-sens Xiex. tkun patriot, tkun tħobb il-pajjiżek. Nħobb in-nies li jgħixu f'Malta, ovvja li nħobb in-nies. U tħobb id-dinja. Nejn biex ma jidbatux jekk jista' jkun. U jekk ikollhom bżonn xi ħaġa milli nista' nejnu lin-nies. Mill-ottika tiegħi jien narak pjuttost patriot. Jekk tara patriot dak is-sens patriot, imma patriot fis-sens inqogħdu mmur nxejjer il-bandiera u dal-ħafna ċerimonji. Dak fejt ma tantx jogħġbuni għax nemmen li aħna ċittadini tad-dinja. U daw il-frontieri li nħolqu. Insomma, biex ma naħlux fuq dak il-punt. Għax inti Eħla għandek raġuni għax narak mod ieħor. U fuq il-patriotizmu għandi idejat naħseb li ma minn li qed nifhemu ma diverġenti minn tiegħek, però mhux dak il-punt bħalissa tal-konverzazzjoni, spjega naqra iktar għalfejn. Ġifieri il-Malti sabiħ ħafna. Inti kontettajt ir-rap pereżempju bil-Malti, il-klim li hemm bellezza li xkultant ġifieri bl-Ingliż ma ssibux, ma jkunx qawwi daqshekk pereżempju. Ġifieri il-Malti nħobbu tant li meta kont l-università kull darba li kont l-università għal diversi drabi u kien jidħol jagħtina l-assignment il-professur jew kien jkollu li subajja kważi dejjem biex ma ngħid dejjem u ngħidlu prof jew se nista' nagħmlu bl-Ingliż l-assignment. Dak kien ħares jgħidli ovvja li bl-Ingliż bil-Malti tittajt. Ngħidlu le ta' ovvja li bil-Malti. Qed neħu permess biex nagħmlu bl-Ingliż. Għax fil-verità l-università ħafna drabi ġalhom jagħmluh bl-Ingliż. Mhux sewwa li tagħmlu bil-Malti. Għamlu bil-Malti, sakemm il-lecture ma jkunx Ingliż jew Taljan, hemmhekk ovvjament konna nagħmlu bl-Ingliż, imma l-bija konna nagħmluhom bil-Malti. Ġifieri m'għandix problema fuq il-Malti xejn mill-dan. M'intix qed tipprova teqret il-Malti, dak mhux l-anti. Anzi, sa ngħidlek kif qed neqrdu il-Malti, imma mhux għalhekk. Issa jien li nara wada illi għandek nies tfal illi jommom u missierhom, da ħafna drabi jkunu upper middle class, upper middle class, jafu jitkellmu bl-Ingliż. Għandhom jobs tajbin, jafu jitkellmu bl-Ingliż, u jitkellmu l-tfal bl-Ingliż. U jien naħseb li sewwa jagħmlu, għaliex importanti ħafna li titgħallem l-Ingliż l-ewwel, u qabel kollox, għaliex fid-dinja l-Ingliż huwa importantissimu, speċjalment aħna issa li nftaħna. Kull interview li qed isir Malta ikun bl-Ingliż. Ma tafx Ingliż, ma tgħaddix mill-interview. Tista' tkun intelligenti kemm tkun u tajjeb tkun kull għal-ġob bl-Ingliż jagħmilulek. Ma tafx titkellem, ma tafx tesprimi ruħek u ma tgħaddix. So wara kemm importanti u anke mbagħad biex fix-xogħol, fl-istudju, li tmur barra minn Malta, eċetera. Allura daw jitkellmu bl-Ingliż u mbagħad imorru l-iskola u t-lezzjonijiet ħafna minnhom kienu bil-Malti. Issa, dawn qed jitgħallmu l-Ingliż u l-Malti. Issa, hemm familji u dawn mhux ftit ġifieri li id-dar jitkellmu bil-Malti għax bl-Ingliż għas jafu l-ġenituri xejn. U jmorru l-iskola jitkellmu b'hekk. Dawn qed jgħixu żvantaġġu għax ma jafux Ingliż. Mhumiex qed jitgħallmu bl-Ingliż, mhumiex qed jitgħallmu jaħsbu bl-Ingliż għax inti taħseb tru lingwa wkoll. U daw ġifieri bil-patriottiżmu li qed tajt intu biex noqogħdu nibżgħu għall-Malti, mentri fil-verità ma tkunx qed tibża l-Malti għax qed titkellmuhom bil-Malti. Fil-fatt issa tinbidel ftit biex ngħidu kollox għax tkun hemm ħafna nies mhux Maltin. Li ħaġa tajba dik anke biex nibdew nkellmuhom bl-Ingliż li tfal Maltin. Ġifieri il-Malti qed inkisruh u nfarkuh għal raġunijiet li naħseb se joħdu ħafna kontrija. Ġifieri jekk it-tfal jew iż-żgħażagħ meta jibgħatu messaġġ jitkitbu għax. X'tieni tagħmel dik line hemm biex tqabbiżieli. Neħħiha. Ħanaslu għal dik il-parti għax hija parti importanti mill-konverzazzjoni kif qed inkisru l-Malti. Mill-esperjenzi li qed ikolli jiena l-esperjenza tiegħi hija pjuttost il-kontra. Jienu l-mara qed nitkellmu bil-Malti, però mbagħad it-tfal tagħna minħabba li l-affarijiet li jogħġbuhom kulturalment jekkux il-video games, il-diski, il-films,
kollha bl-Ingliż. Aktar minn hekk, meta tmur fil-bitħa tal-skola tal-Istat, tfal tiegħi fl-iskejl tal-Istat imorru, issa qiegħed il-United Nations. Li hija xi ħaġa għalija sabiħa ħafna għax jarrikkixxu it-tiswir kulturali tagħhom. Vera jkollhom perspettiva ħafna iktar mifruxa milli kelli jien meta kont tifel. So ġifieri hija xi ħaġa li nappoġġa. Però d-diffikultà li qed insibu kemm jien u kemm Marija li it-tnejn għandna ħakma tal-Malti pjuttost tajba li t-tfal tagħna biex ninċentivawhom jitkellmu bil-Malti. Ġviri rridu jkun hemm regoli riġidi madwar il-mejda tal-ikel, per eżempju, guys, nħobbukom, imma madwar il-mejda tal-ikel bil-Malti ħan nitkellmu. Sabiex ikun hemm dan il-bilanċ. Issa, il-ħsib tiegħi huwa illi il-pjan kif qed tipproponi int jista' jwassal għal teddida għal Malti. Għalfejn għax hekk inti għandek daw l-affarijiet kollha li qed nispjega. Umbat anka waqt l-iskola li l-lingwa li qed ħaddem ħatkun l-Ingliż, l-inċentiv li titkellem il-Malti ħajonqos ħafna. Jonqos imma jiena ħafna tfal ġifieri, imbagħad bdew jitalmu għax ħanna nitkellmu bil-Malti, jekk qed tgħix Malta tisma' l-Malti, u jekk tmur tkellem in-nanna se tkellmek bil-Malti u n-nannu u jgħidlek l-istejjer, ġifieri mhux vera. Jiena naqbel. It-teddida tal-Malti kif qedlek hija teddida. L-qodu nifossilizzaw il-Malti, allura jiena jekk nikteb għax nider ignorant jekk nagħmilha xejn, allura nagħmilha bl-Ingliż. Mentri hekk nistgħu naqdu l-akka pereżempju, noqgħod insib fejn il-madon fejn qiegħda l-akka. Alla neħħejha kemm bżonn, aċċetta lin-nies fuq l-SMS u fuq iċ-ċett qed jiktbu b'dak il-mod. Dat intik eżempju, pereżempju. Fuq dik naqbel miegħek, ġifieri jiena naħseb li l-Malti bħala lingwa biex tiktibha għandha inħoss li għandha wisq barriers of entry. Sewa inti taf fil-marketing daqsi iktar minni, inti biex tipprova tipperswad il xi ħadd jagħmel xi ħaġa li tixtiequ jagħmel, tittaqqaslu kemm jista' jkun il-barriers of entry, tissemplifikalu t-triq biex jipparteċipa f'dak li tixtieq jipparteċipa huwa. Jiena naħseb ġifieri u naqbel miegħek ukoll illi hemm żvantaġġ kbir. U naf li hemm familji mela m'hemmx ġo ċertu rħula bħalma tispjega inti illi daw għandhom dal-iżvantaġġ. Li naħseb huwa u jidher li qed isir impenn fl-iskejjel, però m'iniex ċert u forsi Alexa beħ l-internet għax ħadd taw taħtħajli isma' da ġed isir jew mhux qed isir. Illi qed isir impenn biex ikun hemm iktar bilingwiżmu. Jiġifieri per eżempju, rajt rapport illi għajt tkun idea tajba li per eżempju ċertu suġġetti jitalmuhom bl-Ingliż. Mela tajt għandek nofs il-ġurnata bl-Ingliż, per eżempju maths, physics, biology bl-Ingliż, u mbagħad social studies, history nagħmluhom bil-Malti u jkun hemm dan il-bilanċ. Però żgur li diskriminazzjoni li qed tgħid inti teżisti u żgur darba minnhom ma nafx għaċċiċajta fuq il-kolonializmu sejġ kienet u kienet Zammitta Bona u bat dak iżmin kon naħdem mal-lavin u bat messaġġ daqshekk da jaf x'inhu jgħid, jaf li daw tawna l-Ingliż, taf li tawna passaport. U minkejja li ma naqbilx miegħu fuq ħafna affarijiet fuq il-kolonializmu u dawn l-affarijiet, però vera u l-Ingliż vera tagħna passaport għad-dinja. U għandna bżonnu ġifieri. Imma pereżempju oħra pereżempju kif jitalmu il-poeżija pereżempju Maltija. Poeżija Maltija sabiħa. Hemm minnhom kontemporanja qegħdin fl-iskejjel tifhem. Il-poeżija ma xifx nitalmuha. Dak darba smajt il-Trevor Zara jgħid il-poezija li tfalna l-mwielhom isnet namlula autopsja. Ġifieri mejta, il-poezija. U għax l-autopsja ssir fuq il-mejtin, sajjeb. Għax moħna jekk il-verb hekk, jekk l-aċċent fejn waqa', jekk hux rima, jekk hux ta' tmien, jekk hux il-poezija, titgħallem dal-affarijiet Madonna, għax dawk, il-poezija mhux hekk. Ma xkonċatta l-aħħar darba jiena sirt vegetarian. Il-poezija tal-barri, per eżempju. Li ma sallimtix l-iskola, ma għax noqgħod nara kemm fiha sillabi, imma fimt il-dbatija li jibbat il-barri meta jidħol fil-biċċerija. Hemm poeżiji, bellezza ta' poeżiji, imma kif qal Oliver, qed nagħmluhom mhux imbagħad bil-fors meta jikbru tfal ma jaqrawx poeżija, jekk jarawha minn dik il-lenti, mhux ovvja.
ta' dak li qed jiġri. U ma nindunawx li poeżija tista' ssir song, pereżempju, jew tista' ssir rap. U ma nħaltuwix. Min jisma' dik poeżija nagħmluha song. Ejja nitlu għaliha mużika, dil-klassi. Pereżempju. Le, u jkun proġett tal-ġennu. Mhux hekk? U jkun proġett tal-ġenn. Jina il-fema tiegħi jena nistabbis nikkontrasta s-sistema edukattiva ta' meta esperjenza jtajjen li għalija kienet esperjenza disastruża. U żgur li kondi preferi edukazzjoni li tippromuovi iktar il-ħsib kritiku, l-kreattività, l-innovazzjoni, il-kollaborazzjoni per eżempju, il-kollaborazzjoni. Jiena l-iktar affarijiet li tal-limt kienu meta kelli band li ma kella ebda risorsi. U titallem inti kif biex xej toħloq xi ħaġa. Anka pereżempju l-idea li ma nikkupjawx minn xulxin, nikkastiga kax dak jagħmillek biċċa mill-homework. Dik suppost għandna nippremjaw, nikkultivaw, anzi, illi naħdmu flimkien, illi ngħinu lil xulxin. Illi iva jien ma nistax nagħmel decomposition għax imħiltu hemm it-tifel ieħor. Qed jgħinni mbagħad irid jikteb poeżija jenna fil-qabbel u niktibielu. Le nipprovaw għandna anke dawn tip ta' affarijiet wkoll ġifieri fl-iskejjel li huma ta' żmien il-brodu bla ilma ġifieri. Naħseb li n-nuqqas ta' kollaborazzjoni hija biex ovvjament nista' nifhem li l-lan f'dak il-każ huwa speċa biex ħajdu it-tfal biex ma jitgħażnux, biex il-ħiliet tagħhom biex jtejbuhom. Imma ovvjament speċa jien nista' nimmaġina li meta kont l-iskola jekk ikun hemm dil-fakultà li l-istess ma dejjem imur fuq għadelna del għamil il-composition u tista' tagħmel darba fil-ġimgħa. Dik tagħmel il-composition darba fil-ġimgħa. Dak ħajjagħmel. Imma lilek se jsaqsuk biex tagħmilhom xi ħaġa wkoll, dinja negozjar jkun għaddej ġifieri. Insomma qed nara t-tappir hemmhekk tiftakar tappir. Ma jien kont naħdem fil-fabrika ma' tappir. Nista' ngħid stejjer fuq il-fabrika jew hija xara bibek. U l-aħħar, ma nafx l-aħħar xahar li kon naħdem il-fabrika kon nobodu da xogħol insomma għax kien bħal meta jtint kienu konna nqattaw il-ħġiġ, sewwajtu kit-tubu ta' ħġiġ, ikollok il-kater u tagħmel minnhom daw tagħmel ma nafx kemm il-100 kuljum. Insomma, hija konna sal kuljum hemm fis-7 ta' filgħodu bil-qor niddaj tapir tlaqt lejn blu. U da it-tapir kien jgħidu li ħajlek x'ħanamlu għax it-tapir qalb ta' deb tifel ġifieri kont il-best man fit-tiġ tiegħu u kien unur kbir għax vera tifel tal-ostja. U kien jgħid li ħalles tiegħi. Mbagħad niġijaw u nagħmel tiegħek. Jiġri da għamel xahar fix-xift tiegħi biex jien ma nitlaqx waqt li wieħed jaħdem jien kont immur dejjem noqgħdu nparlaw u jaqta'. Mbagħad il-lest il-biċċa tiegħu jiġi ħdejja il-lest il-production tiegħu. Ovvjament żamni xahar ifhem, xahar nexxil iżomni, imma la darba jkun hemm dik il-faċilità il-bniedem. Imma hu kien jieħu l-kumpanija feliċi tiegħi għall-inqas tiswa ħaġa. Dive into a simple health check, body mass index and more, for just $19.99. Browns. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Tajt li għattijek għal daj, ma nafx nistax najdlek u koll, xtaqt nitkellem fuq ħaġa oħra partu, kont nitkellem fuq drogi, u nafx rajtit. U bħalissa d-dejja din il-proposta tal-liġi, u kien hemm diversi kontroversi fosthom pereżempju għax min ikollu issa flok 300-500 ecstasy u allura ma jitfressax il-qorti, ma jitressa fil-qorti tad-droga. Di ma segwejtix sew. Kont okkupat Zidu l-ammont. Tispjega ħinna waħda. Ġifieri dan hemm ammont. Hemm ammont illi f'dak l-ammont jekk isibu kbieħ ma jresqux il-qorti kriminalment, imma jresquk fil-kas orti ta' droga, il-drakkord jgħidulu. U dik jisresquk hemm biex il-mħallef il-maġistrat whoever se jitrattak lilek bħala persuna li għandek bżonn lajnuna. Ġifieri ma jkunx moħħu fil-kastik u fil-ħabs u dal-affarijiet, imma jgħinek. Issa di fil-liġi qed ikabruha flok ħalluha 300 jagħmluha 500.
U da għama kbiru, madonna se jiġi 500, kisib lek 500 all right. Issa, jiena ma narax li din jiena li għad il-propost li jeb tal-liġi tal-gvern, ħafna minn hija tajba. Sewa. Ġifieri ngħid proset il-Ministru għaw. Tinsema vera stramba ma dil-liġi. Ma nafx Le, le, kompli le. sa nistaqsi xi mistoqsijiet ħalli Le, ma mhix norjenta stramba, mhix stramba. Issa, allura, però jiena kikun nissuġġerixxi li ma jkunx hemm numru, għax jiġifieri min għandu min nisibulu 500 ecstasy jista' jmur id-drug court. U min nisibulu 501 jispiċċa ġuri da. Il-ħabs, taffa ta' mhix sens. Inti li tittara hija. Għaliex tibgħatu drug court. Jekk importanti di, jekk jieħu droga. Ġifieri anke xerrida biex jieħu droga u. U jekk jrid ifiq. Jrid jagħmel xi ħaġa b'dwara għax huwa addict, mhux qed ngħidu daw li jieħdu addict qed nitkellmu. Dak, nieħdu drug court u ngħinu biex ifiq. Irrelevanti kemm sabulu. Irrelevanti kemm sabulu. Allura, ġifieri ma għamdomx għalfej jagħmlu numru, ma nafx għalfej qed jagħmluhom in-numri. Id-drug court joħduk jekk ikunu jafu li inti għandek il-problema il-vizzju. Bil-fors. Jekk tikollok il-vizzju, kera ma jistgħux joħduk id-drug court. Mhux hekk, għax rridu nagħmlu differenza li ma jagħmluhiex in-nies bej pusher u drug addict. Il-pusher huwa dak illi moto xen ma jieħux droga u joqgħod attent ħafna li t-tfal tiegħu ma jieħudux droga. Iżommhom kif jgħidu ġobozza. Però jista' jieħu id-droga mhux jista' jieħu, ixerret id-droga, ibih id-droga, jagħmel il-flus mid-droga fuq it-tfal ta' ħadd ieħor, fuq it-tfal tagħna ġifieri. Dak huwa il-pusher, jimux huwa dak qed nitkellem. Inti qed titkellem Dak imur fuq il-qorti, ħafna drabi ma jinqabad, sfortunatament dak imma. Jien nitkellem fuq il-vittma. U nixtieq ngħid xi stejjer għalhekk qed ngħidlek, pereżempju, hemm nies illi jirnexxilhom jagħmlu programm tal-qort aw tal-Caritas ta' Setqa jew ta' Orasi u joħorġu u ma jibqgħux jieħdu droga. Sabiħ ċelebrazzjoni kbira, festa dik, għax mhux faċli. U joħorġu wieħed pereżempju ngħidlek storja kien ilu sena u nofs barra clean. Ċaġa sabiħa u kbira di. Mela dak imorlu għandu. Il-pusher issa mhux dak illi qed nilkom tal-karozza lussuża jkun ġabhom minn fuq it-tfal tagħna, imma ma jieħux it-tfal tiegħu ma jieħdux. U da qed imurlu jħabbatlu l-bib għax meta kien fi triq ieħor kien jgħidlu m'għandekx flus ħantik bid-dejn u jtieħ bid-dejn u blużura u bl-maxijiet kbar u kellu jtieħ 7,000. Issa da ġifieri jiena biex ngħidlek il-verità kellimtu lill-pusher. Lill-pusher. Ija kellimtu dan, fimt? Forsi għamil żball feġi stajt kont fil-periklu, ma dak il-ħin kont nkazzat kif jgħidu. Xitrit inti? Xitrit? Ġifieri inti kont qed toqtlu l-da. U sa ġejt tidħol flus tagħhom ukoll. Tal-mistrija diju. U niftakar nġemper il-kummissarju. U ngħidlu. Għalli le, għax għatlu dak qed jibża liħor jirrapportaħ għax ukoll liħor ikun għamel affarijiet naturalment. U għalli l-kummissarju li aħna nkunu dak li qed ifiq nħallu ifiq mela noqogħdu għandna niġru wara daw li qed ixerduhom u minn fuq issa qed imorru biex jieħdu l-flus. U jien nagħmel appell, min waqaf jieħu droga, tħallsuhomx il daw in-nies. Morru rrapportawhom. Tħallsuhom xi ġifieri nħallas, hemm min għandu 9,000, hemm min għandu 11,000, qed għamlu ftehim. Ma ta' droga nagħmel ftehim ninti 300 kuljum. Aw kull ġimgħa jew kull xahar. Ma tarax. Inħallsu tal-li kienet jivvalenani. Dak storja. Kurjus, Pep, kif spiċċaj dik is-sitwazzjoni li qed tkellem il-pusher? Għax ċempilli l-persuna, xin kon nafhom, daw minnhom nafhom. ċempilek il-persuna u U mortu qed jgħidli qed jibża sax kif għamilna. U spiċċajt qudiem il-pusher. Tista' spjegana naqra dik iċ-ċirkostanza mela. ċirkostanza tkun li kien hemm rabja enormi, klim ħażin. Sabbat il-karozza naqra l-biba ma taħħalix in-naħa l-oħra u saq bil-ġija. U anka dik ġifieri għandu karozza lussu tajl li xini, imma kienet tidher lussu żisbaħ minn tal, ġifieri minn tal. Sabiħa ħafna kienet. I mean, Jason Azzopardi kien propona liġi fi żmien il-perjan dak iż-żmien. Illi dak li jgħidulu illi unexplained wealth. Ġifieri jien hekk għada ikolli Rolls Royce, naħseb għalja di Rolls Royce. Rari ħafna Rolls Royce. Ma tanxaw naħseb Rolls Royce. Nassumu ma taf, jew ikolli villa bil-pulf daqqa għadda. Xaħat m'għandux isaqsi. Da minn fejn ġibtom il-flus, għandu paga jien bil-paga. Minn fejn ġabhom il-flus.
U jekk ma nispjegax, jinvestigawni ju. Għax probabbli inkun ġibtom minn żewġ postijiet. Jew mid-droga, jew mill-traffikar tan-nies. U traffikar tan-nies mhux biss traffikar biex imbagħad jużawhom, eċetera, eċetera, u da. Anka dawk li jieħdulek il-klewi u l-fwiet u dak l-affarijiet li għandhom bżonn jiġifieri jillupjawhom u joħdulhom l-organi. Inti dawk il-flus tkun qed tuża biex tixxi ir-Rolls Royce. U jien naħseb li għandhom ikunu investigati. Darba l-Kummissarju qal aħna qed nimxu niġru wara il-flus, ġifieri min għandu l-flus. U vera, għax dak probabbli huwa l-pusher u dak huwa l-poljemet jagħmel il-flus minn fuq it-tfal tagħna u basically joqtolhom dik li qed jagħmel. Joqtolhom bir-remote control kif tajda. Naħseb nagħmel żewġ kummenti. Waħda hija li l-Unexplained Wealth Law Act biex kieku tmiss mhux biss dawk in-nies li qed issemmiet li huma ovvjament Maċċettawiex huma severi ħafna. mhux hekk ukoll. Imma hemm biex naħseb hemm ħafna raġunijiet oħrajn li nistgħu nimmaġinaw x'inhuma li wieħed sibha diffiċli li l-leġisla fuq liġi li forsi taf tmiss il-nies li huma ribtiew. U pereżempju nista' nkun. Ħaġa oħra li xtaqt insaqsik dwarha, semmejt il-Kummissarju darbtej, ħafna nies li raw l-ewwel podcast tiegħi u tiegħek biex taqalu li jisma' Reġi J. Peppi, l-ewwel podcast tiegħi u tiegħek kellimna fuq Gafa. Anka li qalu li ġifieri. It-tnejn kellna aspettattivi għoljin għal dan il-Kummissarju. Ara jiena ġifieri nkun onest ġifieri, jien s'issa ma qtajx qalbi. Qed ngħidlek il-verità. Ġifieri nemmen li dak ir-raġel jista' jagħmel it-tibdil li hemm bżonn. Ma taħsibx li s-sistema tista' tħassru? Iva, imma nemmen li jista' ma tħassrux ukoll. U qed nittama li ma tħassrux. Għadni m'għandix konvint illi se tħassru, però qed nosserva, qed nistenna, qed nanalizza, u meta ninduna li allura da issa sar parti mill-poter u mis-sistema, u ma m'għandix problema nerġa' niġi u ngħidlek isma' probabbli ngħid lilu l-ewwel nibgħatlu messaġġ jew nibgħatlu ittra jew email. Taf kif? Imma sissa, ma forsi għandi bżonn li kolli ditta, ma xħanajdlek ta' dak ma jkollok fiduċa, x'mċam għandha fiduċa f'ħadd. Toqgħod sejjerek ġifieri, isni nixtieq ħafna li kolli fiduċa. U biex ngħid il-verità f'affarijiet oħra, m'għandhom x'jaqsmu ma' daw, ġifieri naraħ li huwa bniedem li jieħu interess, ġifieri anke meta kelli każijiet ta' nies fil-bżonn u hekk he went out of his way biex jgħinu għandu n-nies tiegħu daw s-supretendenti u hekk li għadin, per esempio, fuq id-droga u hekk, qed iħarsu lej il-persuna ħafna drabi bħala il-persuna li huwa vittma wkoll. Vera ħoloq il-vittmi. Ħanajdlek. Ma fil-bidu l-aspettativa ta' Gafa ma kien ġdiku. Fil-bidu l-aspettativa ta' Gafa kienet ikbar. Kienet speċa 8 snin ilu Defni kienet qed tikteb fuq il-korruzzjoni, 6 snin ilu qatluha, 4 snin ilu l-allegat mandant li jingħad li da għatila probabbli minħabba allegatament għax kien hemm il-korruzzjoni li kienet ċe tikxef u xejn minn dal-korruzzjoni il-korp tal-pulizija minkejja dat-turrum files li anke jena u nsemmejna fl-ewwel episodju tagħna fuq l-iskrivanija tal-FIU. Isa tkompli tipperpetwa dan il-mit illi hemm klassi ta' nies f'dan il-pajis illi mhumiex nies li inti tista' li l-liġi għalihom ma tapplikax. U jisu Gafal xi raġuni kellu jobdi dik ir-regola debija li ma tintmiss. Jena niftakarni meta kont tqajt miegħu għax kien ġej għamilna intervista fuq xaraba, kontetlu u li dispjaċini li għadu ma miliex. Kontetlu inti għandek tkun bħal imħallef u l-maġistrati, ġifieri il-politiku li ma jkellmekx. Għalfejn għandek kelmu l-politiku, għalf xieħt jgħidlu da. Il-min jarresta, il-min ma jarrestax. Ma ġraġ di. Għandu jkollok notebook tal-laqat kollha li qed tagħmel. U ma' min u għaliex. Għax dawk ipoġġuk f'pożizzjoni li il-poter ma jibqax iktar la jbeżżak, la jinfluenzak, la jdejqek. Hemm il-policy, tafhem il-liġijiet, x'għalfejn qed tagħmel ministru jien. Bħalma imħallef, imqarek jirċevi itra anonima,
Jammila pubblika mill-ewwel. Min tista' tmut tkellem imħallef, il-politiku ċempillajdu sma' dak il-każ. Għax il-Ministru jista' jkun qed jgħidu dak arrestaħ imma l-dak le. Il-dak fiċċlu ma l-dak le. Il-dik ħuħsi jista' jkun għalfejn qed ikellmu. Għalfejn qed jintaqgħu. U jekk iridu jintaqgħu f'post fejn ikun hemm pereżempju rappreżentanti tal-oppożizzjoni. Imma waħedhom ras imbras, no. M'għandix tkun dik. Għanna fit-trasparenza hija problema across the board u fil-pajjiż. Ekku, għandha tkun il-ċesma. Ħana jgħidlek, għax kont qed inkellmek fuq droga, għax vera nixtieq ngħid il-ħaġa li probabbli ħafna nies ma jafuhiex. Fid-drogi hemm aw fil-ħabs hemm madwar 700 priġunier. Daw fatti li se ngħidlek. Iktar minn nofshom għandhom dipendenza fuq droga. Mhux jieħdu droga daw jieħdu xi ħaxixa jew dipendenti mid-droga. Ġifieri kif taħseb f'dibis nofs il-ħabs u iktar għandhom dipendenza fuq droga. Kemm hemm min qiegħed programm minnhom? Kemm hemm? 50 biex nesaġeraw ta' ġifieri, m'hemmx post fejn ikollhom l-oħrajn. Issa, daw meta jitru l-ħabs jistgħu morru programm ġifier biex ifiequ fl-aħħar tas-sentenza, mhux fil-bidu tas-sentenza. Ma tagħmilx sens, ġifieri jagħmel 7 snin jara kif se jagħmel u daw u dispera wkoll. U mbagħad meta jkun se joħroġ tibgħat qal imma raġuni li jekk jagħmluha fil-bidu u mbagħad ikollu reġgħu jmorru l-ħabs. Le m'għandhomx għalfejn jmorru l-ħabs. Jekk għamlu programm u ħarġu sewm il-programm, ibqa' follow jom daw. Ibqa' ħodilhom l-urina kemm bżonn bil-fors mhux problema. Ibqa' żommhom accountable. Jibqa' jkollhom is-social, għalfejn se terġa' tisfaw il-ħabs. Di l-problema ta' dal-pajjiż, irridu nikkastigaw hekk biex nieħdu pjaċir kif għamel dak fuq kim alla għaw tittoqgħod xaqgħu vera meqadet. Fim għandna din l-idea li, pereżempju, għandik eżempju ieħor. Jidru n-nies quddiem da mela jiena, għalli ma semmi l-ħadd, għalla ħares qatt insawwat il-mara sewwa, u l-mara tiddeċiedi fl-aħħar li tmur tirrapportani. Ma tiflaħx iktar, kissirta. U resquni l-qorti. Xi ġifieri jgħidli? Deferita. Taf xi tfisser deferita? Ġifieri se titlaq minn hemm toħroġ barra. U jtik data xi 3 xhur, 4 xhur wara. Ejli x'tagħmel f'dawk l-4 xhur? X'tagħmli l-mara? Le. Li-rrapportat hekk qed insix. Ħafna drabi li jiġri li mhux ħafna drabi ma tiġri li Meta jidher qudiemi dal-bniedem, meta jidher quddiem il-mħallef il-maġistrat, jiskatta grupp ta' nies esperti u joffrilu, jgħidlu isma' inti trid għandek bżonn anger management, għandek bżonn u nitkellmu iktar tard wara li tfiq u nitkellmu x'inhu l-kastik u jista' ma jkunx hemm kastik għax inti tkun irranġajt u jobbliga bil-fors li jmur ġo dal-post mhux ħabs fejn ikun sikur, post sikur, fejn jgħinu jfiq. In-nies jgħidu x'inti mhux moħħok fil-vitt bek jgħidu li mhux moħħli fil-vitt ma. Daw 350 ruħ. Meta joħorġu għax daw se joħorġu. Jekk jibqgħu jieħdu droga, x'se joħolqu? Mhux 350 vittma oħra probabbli, jekk mhux iktar. Dik il-verità, minn ejja nipprovaw nfejquhom. Ejja nipprovaw ngħinuhom biex mhux bil-kastik, bl-imħabba. Għax daw ħafna drabi jagħmlu hekk għax ma jħobbux. Kristu għalinna ħobb lilek bħalek innifsek. Tfisser li l-ewwel ma titħobb lilek innifsek. Jiġifieri jiena lilek John ma nistax inħobbok. Skont Kristu da mhux jien iktar minn kemm tħobb. Lilek Lilek innifsek. Allura l-ewwel trid tħobb lilek innifsek. Ħafna drabi daw l-ak li għandhom għax jien nintaqa' magħhom ma jħobbux ilhom infushom. Iħossu u allura fi żmien pereżempju li kien hemm tal-ħabs, jien inħoss li biċċa tal-art. Nidħol hemm ġew jittrattani ta' biċċa tal-art, ngħid mela vera jien biċċa tal-art. Mentri inti għandek tidħol f'post. U jibdew jħobbuk. U jibdew jindunaw kemm għandek għalfejn tħobb lilek innifsek. Kemm inti kapaċi, x'inhu huma l-kapaċitajiet tiegħek. Dik id-differenza. U m'għandux ikun hemm ċella, għandu jkun hemm kamera għalfejn ċella. U bil-bida poterek taqżis u taksuħat, fimt? U dik hija soċjetà inġusta li għandna, ġifieri, dik il-verità.
Però l-ewwel inti għamilta ċen li l-ħabsa titejjeb dawn l-affarijiet. Ġifieri jiena l-aħħar li mod kont pjuttost impressjonat. Kellhom din is-sezzjoni ta' fejn ikun hemm it-terapisti u social workers u dawn nies li insomma li jieħdu ħsieb il-welfare ta' nies li qegħdin il-ħabs. Departiment kbir, kienu naħseb xi 40 ruħ għax wieħed mill-episodji ta' il-każin kien jekk is-sistema korrettiva. Insomma, ma jistax ngħid it-titlu għax fot is-sorpriża. Imma kien jitratta dwar dan. U mort internet. U le mhux għalissa ma nafx meta joħroġ u hekk. Għax hawn min jgħidlek il-ġimgħa d-dieħla ibqgħu magħna. Le, Għax se jkollna mistieden minnu, għajd li minnu għax ma narax. Le, mistieden kun jafu minnu. Bat nispjegalek għax hemm katina ta' marketing. Li rrid ngħid huwa li kont pjuttost impressjonat b'żewġ affarijiet. One, kemm kien imdaqqas il-Welfare Department, jidir li kienu xi 40 ruħ ta' nies gradwati f'mestier jew ieħor. U t-tieni ħaġa li kienu kollha meta tarhom qishom kollha tal-istess ġenru, kollha nisa. Il-biċċa kbira, xi 90% minnhom kienu nisa għadhom żgħar u li jidhru pjuttost innoċenti, jekk il-ħarsa tagħhom hija pjuttost ta' nisa innoċenti. U hija vera drammatika kif tkun qiegħed f'uffiċċju fejn tara ħafna minn dawn it-tfajliet li huma vera innoċenti u vera jixtiequ li jaraw kif ħajtejbu l-ħajja ta' dawn in-nies. U mbagħad tiftaħ bieb tgħaddi għan-naħa l-oħra u tiltaqa' ma' ħafna irġiel li huma irrabjati, mweġġajn, frustrati. Tibda tara qisu id-dawlu dlam u kull ma jissepara d-dawlu dlam huwa ħajt wieħed. U tibda tgħid qed isir impenn. Biex ma jintarafx qed ngħid. Hemm nies ġifieri d-direttur li huwa bniedem li studja s-psikoloġija, fimt ġifieri huwa bniedem li għalmenu mhux ma kienx fil-militar da ġifieri. L-assistenta waħda mill-assistenti insertajt nafa jiena wkoll l-istess, illi anke meta jitkellmu b'imħabba. Ġili smajtek is-semmil tar-Rajs, per eżempju, li għamlu biċċa xogħol tal-bliħu. 100% tar-Rajs. Rajs interessanti, Rajs huwa ħabs. Bil-bib miftuħ. U għax huwa bl-imħabba ma ħarab ħadd qatt. Qatt ma ħarab ħadd mir-Rajs. Biex inkunu preċiżi, spjegana għaxinu r-Rajs. Mela Rajs huwa post, ħabs, fejn nies li jkunu waslu fl-aħħar ta' sentenza jew kella jkollhom xi każijiet partikolari, eċetera, imorru hemmhekk. Ħabs ta' ġifieri. Però ħabs jew eżatt wara l-ħabs. Le, waqt il-ħabs. Xi darba mur kull magħhom għaliex mort niekol jiena magħhom iktar minn darba, tkellim. Ġifieri daw kunu nies li jagħmlu crime serji ġifieri, se jkunu qatlu pereżempju. U jkunu hemmhekk flok-ċella għandhom kamra, sajru flimkien, imorru għax-xogħol, uħud minnhom, tajjeb jaħdmu jerġgħu jiġu lura, u ħadd ma ħarab. U ma jmorrux bla sob dal-ħafna ġismu, ħadd ma ħarab għax inti once li ssib l-imħabba, ma taħrabx mill-imħabba. Taħrab minn post fejn hemm il-mibeda. Għax ma tkunx tista' tkompli tobot li ktalli lek innifsek. Bina interament naqbel miegħek, ġifieri li dil-idea ta' Kristu li qal titħobb il-lajrek bħalma tħobb lilek innifsek, l-ewwel pass lejn dik id-direzzjoni huwa bil-fors li tħobb lilek innifsek. U l-esperjenza tiegħi fil-ħabs kienet illi ħafna minn dawk in-nies tant ikollhom ġrieħi kbar li qas ikunu kapaċi ħarsu lejhom infushom għax tant ikunu weġġaw tul is-snin li kwalunkwe interazzjoni mal-partijiet l-iktar sensittivi u intimi tagħhom tikkawżawhom trauma kbira. U ltqajt ma' nies li jaħdmu r-Rajs u ma' nies impenjati biex dik il-ġerħa jippruvaw jindukrawha kemm jista' jkun. Naħseb ukoll li għandu tispiċċa il-pjena għal-omrok. Il-pjena għal-omrok. Malta, l-pjena għal-omrok tfisser toħroġ mejjet minn hemm jew mejta. Ma naqbel magħha xejn, għaliex jekk vera qed ngħidu li huwa riformattiv fil-ħabs jew xi darba se jkun. Min jekk qiegħed hemm għal-omru dax riforma. Ġifieri, apparti li jista' jkun perikolus għax da ma tista' twaħħlu xejn iktar. Jista' joqtol da ma apparti dik. Imma da ġifieri qatt ma jista' jkollu tama li jirriforma, u jirriforma da li timut hemmhekk. Il-Papa jgħidilha life imprisonment is a secret death penalty. U hekk.
Unsaqsi mistoqsija, ġifieri, f'pajjiżi fejn hemm id-death penalty x'kultant joħel għomur u jgħidu jina, nipreferi ikolli id-death penalty u b'ċertu sens. Tista' tifhimhom ukoll mhux hekk, għax vera hija death penalty li titfgħu hemm ġew u tinsih. Kien hemm wieħed għamel kawża, kien ilu 27 sena l-ħabs u l-qorti qalet illi jrid jerġa' jisomma da biex forsi jara xi forma ta' tama ta' xi dawl x'imkien fit-tali dawk ikunu jixtiequ x'imkien ma x'imkien ta' bil-bot ma importa. U da bdew jaqtawlu qalbu hekk. Għamel suwiċidju miet ġal-ħabs. Ma, da assolutament mhuwiex sourdough bħal ju jimmiex assolutament animal imma ismani. Grazzi tal-li t-segwu l-konversazzjoni tiegħi u ta' Peppi Sawnek, qabel ma nkomplu nfakkar li hemm numru ta' azzjendi illi jgħinu biex dan il-podcast ikompli jasalantkom ġimgħa wara ġimgħa. Dawn l-azzjendi huma il-Browns, il-Maypole, l-ISS, grazzi l-Apex Media, Garmin, eCabs, Kutriko, Stretta, Go, Channel 100, Talkies, il-Kazin kull nar ta' ġimgħa flaxija, kif ukoll il-Welbies. Artlaqna sa il-pijata taħdija tiegħi jien u Peppi Azzopardi. Lera darba tmut it-tama, xif dal-lum. Hija l-aħħar. Biex it-tama jgħidulek l-aħħar li tmutu jgħidu għax la darba tmut it-tama mbagħad toqtol nifsehom. Tajt ħafna affarijiet li huma fundamentali inti, dik hija t-tendenza tiegħek. Naħseb għalhekk inti daqshekk effettiv. Id-dum taħseb fuq dawn l-affarijiet? L-ewwel qed x'ngħixhom. Ma daw in-nies dik importanti, ġifieri mhux ngħid l-istorja. Mhux tgħixhom biss, fis-sens tgħixhom u taħseb u tikkontempluhom imbagħad. Tibda tikkontempla isma' din is-sitwazzjoni li ġibni ħafna ġieħ meta naħseb dwarha. Kif nista' nbiddilha b'mod fundamentali? Hekk jaħseb moħħok? Ejja, u rridu nitkellmu fuqha. U jien nħobb inħeġġeġ in-nies jitkellmu wkoll. M'għandix ta' tkun ġejja minn grupp żgħir ta' nies, imma minn ħafna nies. Bl-attivizmu tiegħek, x'inhi l-iktar ħaġa li inti kuntent li rnexxilek tbiddel? Li hemm ħafna, hemm diversi mhux ħafna nies illi wkoll saru jitkellmu. Illi pereżempju meta jqogħdu jgħidulhom mhux inti għax minn ikun hemm fil-gvern jekk titkellem kontrih mela inti tal-partit ieħor. Ngħidilhom il-żgħażagħ mhux ġieli jistidnuni u l-talks. Tagħtux każ, min jgħidilkom għax inti nazzjonalist f'dal-każ, dak qed jgħidlek ħalaq ħalqek. Min jgħidlek il-partiti kollha l-istess, qed jgħidlek ħalaq ħalqek ukoll. Jekk jgħidlek tkunx negattiv, ħalaq ħalqek ġifieri. U tobduhx. Again, tobduhomx. Għalhekk id-diżubbidjenza hija importanti. Illi inti ma tobdix dawn il-affarijiet li jgħidulek jew li jikbulek għax kultant jikbulhom. U għax ma tajx li inti nazzjonalist, sawwot, wara kollox m'għandekx għalfejn tiddejjaq. Li inti nazzjonalist jekk nazzjonalist no problem laqqas. Imma laqqas li kieku ma kontx. Differenza hija li jekk inti tkun nazzjonalist biex tajt dawn l-affarijiet li huma motivati mhux minn setta valuri imma ma' appartenenza parteġġjana u dik biex ta' naħseb intrinsikament li jkun qed ikun implikat huwa li l-appartenenza parteġġjana f'dan il-pajjiż fortunatament fottiet ħafna mill-possibilitajiet u l-potenzjal ta' kif żviluppajna l-pajjiż. Imma rridu nisfidawhom daw. Interament, u naħseb iż-żgħażagħ jisfidawhom ħafna jiena. Jilek inħoss, anke meta tara n-nies li mhux jivvutaw li tilfu l-interess fil-politika. Dak mhux qed jisfidaw, Bella mhux qed jisfidaw. Min mhux se jivvota ma jisfida xejn. Kull met jagħmel qed iħalli l-poter. Ħanerġgħu nagħtu. Le, nagħtu kemm trid. Le, min mhux se jivvota qed jgħid il-poter. Mela, jien mhux se nivvota mhux vera, dejjem ivvotajt. Jiena mhux se nivvota pereżempju, mela x'qed nagħmel? Se nbiddel xi ħaġa jien. Dik il-persuna li se titla' fil-Parlament tal-Ewropa pereżempju, dik se titla' xorta. Dik darba minn ajri. Jiena ċedejt il-ftit poter li għandi li hija li nivvota. Jien għandi nemmen illi bit-teknoloġija li għandna misla nivvotaw ħafna iktar spiss. Misla nivvotaw anke fuq il-liġijiet. Fuq dik naqbel. Mela. Le ma bax tajdlu l-dak tajdlu tivvotax? Mela, ħarajlek storikament u kulturalment fejn naħseb illi qegħdin u għalfejn hemm min jgħidek illi ma tivvutax huwa vot ta' protesta li fih innifsu huwa att demokratiku. Sewa. Jiena ma nafx eżatt fejn qiegħed fuq dal-argument u ma nafx jiena
kif inħossu huwa l-aqwa mod illi nuża l-vot tiegħi, però nitkellem ma' nies illi jgħiduli jiena l-fatt li ma nivvutax huwa vot ta' sfiduċja għal kwalità li qiegħda tipproduċi l-klassi politika b'mod inter. Issa Mhux effettiv. ma laqbix miegħek. Qisu ma jeżistix meta ma mi huwa effettiv għalfejn. Għax inti meta m'intix qed tivvota x'inhu jiġri f'dan il-pajjiż qed jiġri fenomenu li qatt ma ġara qabel. Vuol-dieri li inti għandek sections ħieħa kbira li huma ġeneralment iż-żgħażagħ u n-nies li għandhom edukazzjoni għolja. Dawk iktar ma jmur inqas qed jivvutaw. Il-cohort, id-demografika ta' nies li mhux qed jivvutaw dejjem qed tikber. Dak qed tagħti messaġġ il xi ħadd ieħor illi forsi ma jridx jappartieni għaż-żewġ partiti, jixtieq li jkun hawn pluralizmu fil-pajjiż, imma dejjem ħaseb imma d-demografika dik ma tippermettix biex jiena nidħol fiha, m'hemmx opportunità. Is-suq mhux fertili għal tielet raba' ħames leħen għax il-Malti dejjem bivvota għal żewġ partiti. L-istatistika issa turi dak huwa sinjal ċar li vera forsi fil-elezzjoni li jmiss tidher illi huma biss speċa ir-riżultat huwa fl-aħħar mill-aħħar dak li huwa. Però jiena ma ħares li l-istorja elettorali ta' pajjiż fuq medda ta' 5 snin, naħseb li l-bidliet kulturali l-kbar dejjem ħadu ċikli twal ta' ħin u naħseb illi il-fatt illi dejjem qed naraw dawk in-numru ta' nies li mhux qed jivvutaw jikber qed jagħti sinjal ċar illi hemm bżonn bidla fundamentali li kieku ma tgħaddihx dak il-messaġġ nibqgħu dak li sejjaħ rearranging the deck chairs on the Titanic. Mela, jiena favur li jkun hemm partiti oħra, tant li jiena Inti kont fundatur, ma nafx. Tal-alternativa ġifieri żgur ma tistax tgħid li ma rridx li jkun hemm partiti oħra. Sintenni. Però Le li fuq naddu għal-break. Issa naddu għal-break? Però jiena naħseb illi l-ewwel li jiġri huwa illi daw in-nies li qed jgħidu ma jridux jivvutaw qataw qalbhom hekk għandhom jidħlu fil-partiti. Il-kbar għaw daw il-kbar, xenu, għalix le. Le, għandhom bifittxu, kiku jorganizzaw ruħom. Frezzant ma daħalx fil-Partit Laborista, kiku għad forsi għatanna l-violenza. Ma għalx, għal per eżempju, ma għalx għalfet, jena dajuni daw u violenti, daħal, kellu l-poter u neħħal violenza. Kiku Fedek Adami, ba' avukat. Imma dabba paradajn. Ma miex il-rivoluzzjoni li għamel. Tajjeb. Naħseb. U ġab il-libertà tal-espressjoni u ma bqajniex nissawtu u elf ħaġa oħra. Mela. Ġifieri, mela, dawn u l-istess jista' jagħmel kulħadd. Ma dak huwa l-kuntest storiku ta' dak iż-żmien. Le anke llum. Imma llum hija differenti ħafna. Nista' nkomplilek daqsxejn, nidħlu fil-partiti. U nbidlu mhux biss. Ma tistax biddilhom il-partiti. Mhux vera. Ma tistax, impossibbli tbiddilhom il-partiti. Dak inti tgħidu. Għax mhux vera ma tistax tbiddilhom. Ġifieri ma tistax tbiddilhom. Tista' tbiddilhom żgur. Jekk hux tajjeb jew għall-ħażin dik irridu narawha. Għall-ħażin faċli ħafna. Le ma ġifieri tista' tbiddilhom għall-ħażin. Tista' tbiddilhom għat-tajjeb. Hija ħafna iktar triqattelhom. Hija iktar ħafna taqtela xi fisser li tużru stniġans. Waħda mill-affarijiet li jekk nitlu fil-partit irridu nagħmlu hija li naraw li tinbidel is-sistema politika tal-elezzjonijiet. Fejn ma nibqgħux nivvotaw f'distretti, imma nibqa' nivvotaw f'mod nazzjonali u hemmhekk. Imma fuck that's not happening. Għalfej, x'inhu l-inċentiv biex il-PN jew il-PL jagħmel dik il-bidla? L-inċentiv taf x'inhu? L-inċentiv huwa li jidħlu daw in-nies. Daw iż-żgħażagħ jiena ngħidilhom itlu fil-partiti fit-tnejn li huma. Itlu fil-partiti. Ħudu sem. U ibdlu minn ġewwa, għax minn ġewwa tista' tibdel ħafna iktar minn barra. U pruvaw daħlu din l-idea sabiħa li għandu jkollna it-tielet u r-raba' partit. U dak jista' jkun biss billi nneħħu d-distretti. Bid-distretti jinħlew ħafna voti imma ma jtellawx deputati, ġifieri għal xejn. Nistaw, demografika, jiena napprezza per eżempju nies bħala Alfred Sant li daħlu fil-partit u li jagħmlu daw il-bidliet. U nissimpatizza ħafna ma kull stqarrija li għamilt, ġifieri li Edi Fenech Adami jagħmel ir-revoluzzjoni li jagħmel mill-partit, però soluzzjoni li ġrat f'mument storiku ieħor ma jfissirx li hija l-istess soluzzjoni fil-preżent. Il-preżent x'qed juri, ma il-preżent qed juri illi inti għandek 100,000 ruħ
miżerjament, terz tal-elettorat li qed jgħidlek min mhux se nivvota bro, jien mhux se nidħol għaliha. Mela, intilfet il-fiduċa fil-partiti. X'qed tissuġġerixxi li jsir allura, mhux ma fimx. Is-suġġeriment huwa li qed ngħidu li jkun hemm tielet ir-raba leħen. Xi ħadd li għandu. Kif se jkun hemm ir-raba leħen? S'issa in-nies jivvutaw, ġiri jivvutaw għal-partiti żgħar u sewwa jagħmlu. Hemm problema. Le, Ma mhux se hemm jtilgħu problema. xorta, mhux se jkollok oħra fil-Parlament. M'hemmx koalizzjoni. Ma dawn l-istess affarijiet ingħadaw fuq soluzzjoni l-abolizzjoni. tiegħi. Ma fl-abolishment tal-iskjavi kon għajdu sma' qatt ma ġrajt di dejjem skjavi kienu. In-nisa qatt ma votaw, daw dejjem. Imma daw dejjem kien hemm Il-skjavi inqal. spiċċaw għax kien hemm leaders li daħlu Ija, imma meta kien hemm gvern u ġol partiti u neħħew l-iskavitu. Ija, ma X'affarijiet daw. il-moviment tal-abolition ħa mijiet ta' snin. Fil-bidu kulħadd kien jgħidulhom, le dik mhux dejjem hekk kienet, le mhux dejjem hekk Ma lek titħol biex inti li kif jgħidulek dik mhux dejjem hekk kienet. Issa. Tgħidulhom u jien mhux dejjem kontaw. Jekk qed nifhem sew, nifhem. inti qed tgħid illi t-tielet partit mhux vijabbli. Issa jiena ngħidlek illi t-tielet partit qatt ma kien vijabbli daqs kemm huwa llum il-ġurnata. U ħanispjega. It-telet partit jekk isir, l-ewwel ġajm it-telet partit U nifti. le, imma it-tielet partit Imma x'inhu, effettiv. imma- It-tielet partit effettiv. Ma jistax ikun effettiv. Mela ma jistax ikun effettiv. Titbiddel il-Kostituzzjoni, titneħħi distretti u mbagħad ikun. Kif inhu mhux se jkun effettiv. Taf se jiġri? Taf se jiġri bil-tielet partit ġdid li jien ma rridx nkun naqsam miegħu żgur. Jgħin il-Labour Party biex ikollu distakka. Din hija propaganda nazzjonalista li mhux qed ngħid lilek nazzjonalist. Hija Ma nistħix li tgħidi nazzjonalista wara. Imma xi ġeneralment hija bħalma spjegajt l-ewwel. Li jiena laborist, imma ma nivotax Labour. Għax il-Labour mhux laborist. Le, li qed ngħid Ngħid wara u nerġa' ngħidilek illum. Mela, li qed ngħid huwa meta niltaqa' ma' nies fil-Partit Nazzjonalista, pereżempju kelli l-Derin Karabot, naħseb qalili hawnhekk, u naf qalili waqt li konna qed naħdu grokken barra qas naf qalili hawnhekk. Sperlek Derin kien ħaqqa. Insomma, ġieli jgħidu wieli, qed tifhimni, però hija matematikament inkorretta. Għalfej, għax inti għandek id-distak bejn żewġ partiti bħalissa mill-aħħar survey ta' Marmara, għas qed ngħidlek tal-Unjoni Ewropea, ġifieri, qed ngħidlek l-aħħar survey ta' Marmara li qalhom li kieku jkun hemm elezzjoni ġenerali għada huwa 27,000 ruħ. Sewa, in-nies li qed jgħidu li mhux ħajvvutaw hija 103,000 xi ħaġek. Jiġifieri, jekk ikun hemm partit leħen, grupp ta' nies li huma perswasivi, bħalek pereżempju. Dejjem m'iniex interess. Ija, ma inti jiena naf li U naħdem kontra dak il-partit. U hija kollox imma Għax ikun traċedja. Ma jkunx traċedja. Iġib iktar voti bis-serjetà. Mhux se jġib iktar voti, bro. Tini ngħidlek għalfej. Ħajk għalfej. Il-laboristi li mhux se jivvotaw. U nifhimhom, dak mhux se jivvotaw il-partit il-ġdid. Dawk se jżommu l-vot. Biex L-iktar jekk il-partit iġġid ikun ta' Joseph Muscat. Stenna minuta. Dak mhux se jżommu l-vot. Għaliex? Għax dak se jżommu l-vot ma jmorrux jivvotaw. Biex ikunu jistgħu juru lill-partit tagħhom illi ma votawx. U l-unika mod kif turi li ma votaw, mela dawk insihom. Dawk insihom, ma nix bżonnhom dawk. Ma nix bżonnhom il-dawk. Hemm 100,000 fruħ, li mhux se il-biċċa kbira tan-nies li ma jivvutawx, id-demografika turi huma nies bej 16 u 31 xi ħaġek ikollhom livell ta' edukazzjoni pjuttost qoli u ħafna minnhom jiġu minn Northern Harbour Region li tradizzjonalment mhumiex laboristi, huma tradizzjonalment mhumiex jiġu minn areas li mhumiex qed jirbaħ daw il-postijiet. Inkluż Għawdex pereżempju inti tajt. Imma Għawdex l-aħħar polls telefon. U telefon bil-kbir, Għawdex kontinwament l-aħħar 3 u 4. L-aħħar elezzjoni lebaħ, l-aħħar elezzjoni lebaħ, ma l-aħħar polls li ta' Kien hemm ħafna ma votawx tal-aħħar elezzjoni. L-iktar turnout baxx tal-istorja. Illi jiġri huwa jkun hemm parti ġdid. In-nazzjonalisti li qed tajt inti huma aktar nies kif qed tajt inti illi probabbli jkunu kapaċi jagħmlu iktar għażliet liberali u whatever. Jmorru għand l-partit. Mela n-nazzjonalisti naqqaslhom il-voti u l-laboristi ma votawx xorta, jew votaw Labour. X'għamil? Żitt id-distak u l-partit il-ġdid ma jkunx fil-Parlament. Mela x'in madhom? Jkun fil-Parlament, ma jkunx fil-Parlament.
Għajdli kif. It's very Għajdli simple. kif. It's very fucking simple, bro. Very simple. Very simple. Mela, Vera il-problema, mela, kien hemm tliet problemi fundamentali għal partit iż-żgħar tul-istorja. One, aċċess għall-komunikazzjoni, sewa kienet immonopolizzata interament minn żewġ partiti. Tu, kulturalment ma konniex qegħdin hemmhekk, ġifieri kulturalment. Inti kont konna qegħdin f'sitwazzjoni kulħadd jaf nazzjonalisti, laburisti u daqshekk. It-tielet ħaġa u dan l-onus huwa fuq it-tielet partiti li ma kienux strateġiċi daw xejn. Daw kienu kollhom għal budget ta' 10,000 euro u flok jaqbdu isma' 10,000 euro irdu kunu qrib in-nies, bro. 10,000 euro kif ħalamlu. Jaqbdu u jaqsmuh fuq Malta kollha. Mela inti tista' titla' fuq Malta kollha, ma inti miġnun, inti taqbad statistician li jaf x'inhu jagħmellek naqar ta' rapport jgħidlek isma' inti sabiħ, inti l-iktar li tista' tkun effettiv. Dan il-kandidat jista' jkun effettiv dan il-kandidat. Provat tagħmilha di li qed Ma għamlita mod vera puerili mux. Tajdlix li mhum strateġiċi, għax l-alternativa marret tajjeb. Ma marriċ tajjeb għax ma sġibx deputat, ġabet eluf ta' voti. Mela ma marriċ tajjeb? Le, marret tajjeb. Marret tajjeb kiekur nexxiela it-tella 3-4 minn nies strateġikament fuq distret mod ċentifiku. Kienet mur tajjeb. Jiena ċert qed ngħidlek hawn u erġa' stididni wara l-elezzjoni, ilek ikun hemm parti ġdid. Din ħaġa li qed tajt int mhux se tiġri jekk ma jinbidlux id-distretti. Għax in-nies jivvutaw naturali di jgħidu la bandwagon effect, in-nies jivvutaw il-min jista' jkun fil-Parlament, fil-Gvern. Il-partiti iż-żgħar ma jistgħux ikunu fil-Parlament. Jistgħu jkunu. In-nies in-nies jemnu li ma jistgħux u għax jemnu li ma jistgħux ma jivvutawlhomx. Jew il-voti jkunu tant ftit imqasmin f'ħafna l-sen. Imma n-nies ma kienu jemnu ħafna affarijiet. In-nies ma kienu jemnu li s-suwed nistgħu nittrattawhom bħala bnedmin bħalna. In-nies ma kienu jemnu li l-gejz għandhom drittijiet daqqa. Ġara. Ma tinbidlu l-ġijiet. Imma ikun hemm nies bħal Martin Luther King li huma qegħdin imkien fil-Kungress, imkien fis-Senat, imma jkunu persważivi li ġilis bħal Malcolm X illi f'daqqa waħda jixalu l-immaġinarju. U xi u ġara, u nbidlu l-liġijiet. Issa, jienet najdlek li jistaw jiġu nies li ibidlu l-immaġinarju b'tali mod li dawk il-mittel fluħ li bħalissa il-partiti terz tal-elettorat qed jgħidu isma' jiena daqshekk għala bib mill-partiti. Ngħidlek le bro, għat hemm tama, hemm affarijiet oħra li jistgħu jsiru. Naf li l-immaġinarju tagħna partiti preżenti. U iżra it-timaġi dik hija il-perċezzjoni ħażina li għandna tal-partiti ismani, il-Labor u l-PN għamlu ġid enormi f'dal-pajjiż. Għamlu ħafna ħsara dormi ma wkoll. So minnu ta' mudda fux kulħadd jagħmel l-iżbal. Mhux kulħadd jagħmel il-ġid, anke Stalin għamel il-ġid. Le, ma mhix ġid. Għamel ħafna ġid mela modernizza għandna Russja. Ħallat il-Labor u l-PN imma kull entità politika tagħmel tajb tagħmel ħażin. Illum fil-Parlament hemm il-maġġoranza tan-nies nies sorit in-nies mhumiex korrotti, tajjeb, kapaċi. Fuq di l-aħħar biċċa minn il-ġifieri mhux kapaċi. Kapaċissimi. Hemm nies vera kapaċi. Inti intervistajt lil Darren Karabot. Naħseb li Darren Karabot huwa Darren Karabot u kienet ċari, imma naħseb li qiegħed fil-minoranza. Mhu vera xejn. Hemm nies tajbin mhux qed napprezzawhom, hemm nies tajbin, hemm nies intelligenti, hemm nies politiki li huma jħobbu l-ġustizzja soċjali, eċetera. Imma ġifieri dawk ġaqegħdin hemm, u jistgħu jitelgħu oħrajn. Imma il-verità hi li mhux faċli illi jitilgħu parti ġdid. Jien taf x'qed ngħid. Idħol fil-PN jew fil-Labor fiex mhux importanti fih għand min tidħol. U minn hemm ġew biddel. Dawla fejtiet li x'inhu l-wu? Dak il-wu. Inti għad li meta tlek tidħol għad li bujajt isa. Biex titnejn. Hija le ma ġara xejn. Imma flok tagħmel hekk, flok tibbu, għax ma tidħolx ġo partit inti l-ewwel wieħed. Idħol fil-Labor u neħħilu prova l-idea li partit ikun korrott bil-fors. Mela titlaq u tagħmel xi ħaġa ġdida li propju tpaxxi l-Labor biex ikun fil-gvern għax. Ma naħsibx li għandek raġun. Ixtiex matematikament naħseb li inti inkorrett. Dak għax qed ngħidlek il-Laboristi mhux se jivvotaw il-partit ġdid, il-Laboristi se jżommu l-vot. U wara l-elezzjoni ma jgħidulu jien ma kelli 25 vot. U jitfawhom fid-disk għada. Ma dak li mhux qed tifhem. Mhux qed tifhem li jew
mhux qed nispjega ruħi sew forsi, li hemm distak ta' 27,000 u hemm 100,000 ruħ li qed jgħidu mhux ħajvutaw. Issa u l-elezzjoni għadha tittiġi 3 snin oħra. Sewa, 3 snin oħra. Anything jista' jiġri ta'. Jiġifieri probabbli dak in-numru li kolli nkun xi ħadd li ħares li tendenzi sewa trends, ngħid li dak in-numru probabbli ħajtla l-130,000. Jiġifieri il-numri. Tara l-elezzjoni meta tasal u meta tkun imma qed jiġri. Imma trendi kif. A day, one day ta' tbiddel kollox fl-elezzjoni, ġifieri. One day in politics hija ħafna, sepp wara 3 snin oħra. X'jista' jiġri fl-elezzjoni li jmiss tal-Ewropa li again. U xi kontra l-Ewropa mela fmur ivvota. Ħalli jkollok persuna li tirrappreżentak. Mela tħallihom jitilgħu mingħajr ma jkollok sem fih inti. Dija, ma nafx imma ġifieri mod kif tgħid ma importanix mis se nivvota. Ma ma toqgħodx tgergere, toqgħodx tgħid l-Ewropa mhux qed toġobni, il-gvern jew l-PN mhux qed jogħġbuni. Għalfejn toġbok l-Ewropa? Lili. Inti kif qed tassumi li toġobni? Nibdew minn Għax qed nassumi li għad għandek l-istanz u jien biex naqleb naqgħad diskursata. Okay. Le, Iva ngħidlek. inti l-istanz tiegħek kienet pro-EU. Le? Dimt ħafna biex nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Eżatt. Kont temmen fl-Ewropa, nibdew hekk, iramru naqra l-istorja ta' Peppi u l-Ewropa. Kont pro-Ewropa, għalfejn? Kont pro-Ewropa għax naħseb li l-pajjiż għandu jkun parti minn grupp ikbar għaliex dak il-grupp ikbar jekk dal-pajjiż u l-gvern tiegħu kun qed jeddidna fid-demokrazija bil-korruzzjoni hemm grupp ikbar minna li aħna parti minnu li jista' jiddefendina. Dak għandna bżonnu. Għalija dik hija l-Ewropa. Ma tajt li kellna bżonnek ġenitur. Le, mhux ġenitur. Għandna bżonn li the parts are greater than the whole, ġifieri partijiet flimkien, inkluż aħna qed insir. Aħna nistgħu għalhekk ġifieri jekk int mhux qed tuħsib l-ambjent. L-Ewropa se tagħmillek regoli, se twaħlek il-multi tal-limit qed tuħsib l-ambjent biex intik eżempju tajjeb. L-ambjent. Imma mbagħad fl-istess ħin jiena għandi problemi serji mal-Ewropa. Sewa. Ma bdejt pro-Europa, naħdu kapitlu. Bdejt pro-Europa. Għadni pro-Europa. Ġeneralment, mod ġenerali għadek pro-Europa. Ġenerali għadni. Għadek pro-Europa. Jekk isir referendum nerġa' nivvota iva. Favur l-Europa. Ovvjament nieħu talima tal-Ingliżi li jara xi ġralhom għax ħarġu mill-Ewropa. Ma tal segwejt, x'kienet Inkluż, le huma l-iktar il-konsegwenza l-immigranti. L-Ingliżi. U l-lum għandhom iktar immigranti mill-li kellhom meta kienu fl-Ewropa. Però iktar minn hekk is-service Wiċċhom tote huma immigraw u ħadu id-dinja mhux immigraw ta' immigraw bħal Trump u mhux l-istess. Imma Trump iżewweġ immigranta mbagħad l-oħra taf kif il-mara li għandu immigranta u jgħid li l-immigranti fimt għandna nibnu l-hom ħajt. Imma fil-każ ta' diġi jiena nivvota Iva nerġa'. Terġa' tivvota Iva. Il-maġġoranza tal-Ingliżi llum jiddispjaċihom li ħarġu mill-Ewropa. Iċċekkja jekk sarx Brexit poll reċenti ta' kif qed iħosshom, hello Matthew Randon għajdilna. Qegħdin f'riċessjoni. Ma naħseb ħafna mill-Ewropa qiegħda f'riċessjoni. Matthew Randon dak inżommu moħbib dik il-kaxxa u kultant joħroġ jagħtina puntu nkomplu bid-diskursata. Nżellem ħafna l-Patreons li għaw vera. ħafna d-bissi minn barra. Għet indaħħakom daqsek. Għaxum, għallum, sabiħa. L-aspettativi tijak tal-Unjoni Ewropea intlaħqu? Mela, jiena l-iktar ħaġa li taħraqni fiqnej. Illi l-Ewropa tikmandana, u zawa tagħmel, biex nieħdu ħsieb il-bajt tal-friken. Imma fl-istess ħin, tissuġġerixxi u tgħidilna biex ndaħlu l-abort. Għalija kontradizzjoni, ġifiri l-Ewropa li ġilda ta' drittijiet fundamentali, ġifiri drittijiet fundamentali tal-LGBTIQ, drittijiet fundamentali tal-libertà tal-espressjoni, il-drittijiet fundamentali tan-nies fil-ħabs, eccetera. Mbagħad fl-istess ħin, tgħidilna tistgħu toqtluhom qabel jitwildu. Dija kontradizzjoni li ma nistax nifhem, tajjeb. U li għali waħda mill-affarijiet li tweġġani ħafna l-Unjoni Ewropea fiha dik wan. Tu, anka fej jitlu immigranti. Ġifiri, daw il-ministri għadhom mhux qed jaqblu illi jekk hemm nies fil-baħar qed jerqu għandna l-obbligu li nsalvawhom minn hemm idun nitilqu. Sewa. U li l-burden sharing m'għandux isir hekk irrid għax issa qiegħed volontarju eżiv.
għandu jkun regolat b'liġi tiġan bidlet ftit biex nkunu fair, imma għandu tkun iktar liġi stretta illi kulħadd jieħu kemm jiflaħ jieħu. Allura pereżempju Malta ma jkollix għalfejn jieħu daw kollha li jiġu, fil-fatt mhux qed issa jinbagħtuhom lura ġifieri ħażin ukoll. Allura dik ukoll it-tieni ħaġa li nara li l-Ewropa mhux vera jingħaqdet bħala pajjiżi fejn jitlu immigranti u jħallu l-Malta, l-Italja, fejn dawk all right, jibqgħu jisofru u jibatu u jtuhom l-flus tal-inżommuhom, imma mhux flus irridu. Aħna rridu li daw in-nies ikunu trattati sew fil-pajjiżi kollha illi jeżistu. Malta, meta ġifieri xi ħadd jista' jgħid Lowell, Norman Lowell kellu raġun. Xi ħadd jista' jgħid. Fil-fatt tingħad ħafna. Ġidat. Tingħad ħafna. U vera ma jafx min qed jgħidha ma jafx x'inhu jgħid storikament. Lowell qalilna. L-ewwel qed ħanibdew minn hawn, Lowell jemmen. U dawn ġifieri għandi l-klips tagħhom. Jemmen illi Adolf Hitler kien imexxi tajjeb ħafna, jaqbel ma tmexxija ta' Adolf Hitler. Lowell jaqbel illi anke it-tfal b'diżabilità anke jekk jitwildu, għandek toqtolhom wara li jitwildu. Għandi l-klip hekk tit inti jomlok u Dak rajtu, dak il-klip rajtu. Ok. Norman Lowell jemmen illi hemm differenza kbira bejn is-Suwed u aħna ġifieri x'nemxi u bdejjajt għax m'għamlux il-kehrik il-rokki jisom ignoranti iktar minna li nafu li mhux vera, kollha bnedmin kullu ma jagħmilx differenza. U issa qal oħra kemm ilu qal in-nies drogati u jkunu mal-art qed imur ħallihom, mela mmorru noħduhom l-isptar u noqogħdu danu biex ikunu jafu min se jivvota lil Norman Lowell li se jivvotaw għal dawn l-affarijiet li jdi dar-raġel. Għal min jridhom l-handikappati. Xogħdu jiġru magħna l-handikappati. Oqtolhom anke wara li jitwildu. Mhux tal-li joqtolhom ġewwa il-ġuf, anke barra l-ġuf. Sewa issa plassek dar-raġel għalina li se nintlew bl-immigranti. Mhux vera? Għandna ntlejna kif għadna l-ewwel bin-nies illi ġab il-gvern biex jaħdmu milli mhumiex immigranti. Li mhumiex immigranti, ġifieri da mhux vera, m'għandux raġun Norman Lowell fl-ebda waħda mill-li qal. Ovvjament nispera m'għandux raġun f'dawk li qedlek. U m'għandux raġun laqqas b'dil prediction li suppost tagħmel huwa għannek ta' vera. Issa kemm min irid jivvutalu, dik hija d-demokrazija. Għax hu d-bassir tiegħu kien li Aħsbu daqsxejn min qed se jivvutalu. Aħsbu li dan jekk ikollok it-tifel, jew t-tifel tat-tifel ikun dragjat skontu jekk ikollu l-poter hemm iħallih. Ovvjament mill-Ewropa ma jistax jiena ma jistax jiġifieri. U l-Ewropa ma tippermettilekx mhix kompetenza tal-Ewropa. Iġri jekk ikun fl-Ewropa. Naħseb u qas jifhem eżatt x'jista' jagħmel fl-Ewropa. Inħoss li huwa il-kodba tiegħu ħad tkun taf x'jifhimx. Il-kodba tiegħu huma perikolużi ħafna tajjeb. Iva, ix-xewqiet tiegħu eccetera. U jrid Ewropa li tibqa' Ewropa li tbarri l-barra daw kollha li mhumiex tal-Ewropa. Hija ma kif imsawra l-Ewropa bej il-Kummissjoni, il-Parlament, il-Kunsill, l-istrutturi kollha ta' bejniethom. Nies li jirraġunaw bħallu. Imma fil-verità huma minoranza. Mis-seba' membri parlamentari. parlamentari. Farage, membru parlamentari Ewropew li kien strumentali Fil-Brexit. ħarġ l-Ingilterra mill-Brexit u xtejt li ma jkunux effettivi dan nies. L-attihom il-poter ikunu effettivi. Le, ma Farage, sekonda Norman Lowell ovvja li le. Ovvja li le. Mhix ovvja. Le, għawija li għalik ovvja li le. Ħafna li se jgħidu li kellu raġun. Mhux vera kellu raġun. Mhux hekk qed ngħid. Mela, mhux vera kellu raġun, naqbel miegħek jiġifieri. Storikament. Fuq daw tal-immigranti titkafej ħorte. Mela, kien vera tajjeb. Mela. Nagħmlu. Le, li qed ngħid huwa ġajel xogħolok, le, min ħajħu l-credits, ħantallaw hekk. Ħadd ma jaf, ħadd ma qed jammetti illi jagħmel dat delizjus. Mela ara, naħseb fuq Lowell li storikament kellu raġun biex ta' hija impreċiża, mhux impreċiża, inkorretta sewwa. Ġifieri u kien jgħid li aħna ħnintlew b'nies li qed ifittxu l-ażil ġewwa l-pajjiż u daw ħajjipproliferaw b'tali mod illi jieħdu l-pajjiż f'idejhom u jkollna nneħħu l-kurċifiss, eċetera, eċetera.
xejn minn dan ma seħ. Anzi, biex hija il-kontra li mhux nies li kienu tifittxu l-ażil imma aħna morna madwar it-tielet dinja u bdejna nfittxu nies isma' tiġi taħdem hawnhekk u speċa għax hawn ekonomija vera tajba. Biex li hija U s-salib kawza saret minn għatej ġifieri, mhux minn musulmani, l-ebda musulman għalli għanna neħu s-salib. minix familjari. Ma nafx kif Nowel jista' jikkonfondi mis-salib. Għaliex tas-salib taf xi jgħidu. Kont bil-ġuħu tmajtni, kont bil-ħaċċu stqejtni, kont barrani u l-qajtni. Mhux ħallejtni mal-art. Is-Samarin tajjeb. Is-Samaritani tajjeb. Ma ħallejx mal-art. Ma għadx saqsek fejn hu id-dokumenti u hekk ħabbu għenu bla kondizjoni. L-ewwel irid jitkellem fuq is-salib di bis-serjetà. L-ewwel huwa Kristjan, jew sempliċement speċa irid jippreserva l-kultura tal-ponent Kristjana speċa. Li huma żewġ għanijiet il-kultura differenti. Twemmin huwa twemmin, mhux bil-for. Mhux il-kultura tippreserva dak li temmen u li temmen tittamlu. Nasib u isu jagħmel meta nisimgħu jitkellem u jkun speċa koerenti fuq din il-ħaġa, speċa u jemmen speċa il-parti ezoterika u forsi iktar superstizjuża tal-Kristjaneżmu ma jirreżonax magħha, imma il-valuri tal-Kristjaneżmu u ma xi ħaġa li hu speċa jippreferi li t-territorju tagħna jħaddan u għandu biża' illi jew għandu biża' li bija li juża biex huma tibbeżza illi jekk jipproliferaw nies ta' twemmin differenti ħajkun hemm iktar twemmin illi forsi u daqsxejn kontradittorju għat twemmin tagħna Kristjan. Biex dik hija il-ċismu tal-ewwel. Li bdejt ngħid l-ewwel fuq tal-ewwel u l-Ewropa hija illi u qisu għandu din kapaċità kbira li bil-fervur u naqra drammatiku u speċa jaffjuża leħnu li għallek ċertu rabja. Però nsibu storbjus ħafna. Però bħala sustanza naħseb illi fis-sens qas naħseb li jaf jew ma jagħtix jifhem illi jaf kif taħdem l-Ewropa. Biex ħafna minn dawn l-affarijiet li qed jgħid li kieku jagħmel jekk imur l-Ewropa ma jistax jagħmelhom fuq livell Ewropew. Tipo l-Parlament Ewropew mhux se jtieħ dak il-jed, żgur. Irid jagħmelhom fuq livell nazzjonali. U allura qisu kultant narah ftit konfuż. Inti meta tivvota l-ewwel tivvota għal xi ħadd li jrid joqtol il-diżabilità wara jitwildu. Ma tistax tivvotalu ħabba l-immigranti li jaqqas dik mi vera. Inti qed tivvota xi ħadd li jrid iħalli persuna owdi, ġifieri qed timut, irid iħalliha hemm ma jmux nofqu xi 1 cent u nfejquh il bniedem. Irid illi jgħid u di vera l-iktar waħda kera li jaqbel ma' tmexxija ta' Adolf Hitler. Ifiri jaqbel li Hitler qatel 6 miljun ruħ u gassjom. Tifhem għadi jien nista' nkun naf. Min jista' jivvutalu l-dal-bniedem? Nazism, it was all right at the time, qal. Mela x'qal. Qal jien naqbel ma tmexxija ta' Adolf Hitler. Ġifieri il-mistoqsija hija kemm hemm nies li meta tajda dik il-ħaġa u Malta tirreżona magħhom. Tipo taħseb li nies huma nkazzati biżżejjed biex jivvutaw lill-ewwel? Li b'mod li huwa sinifikanti? In-nies huma nkazzati għax anke huma mhumiex qed jifhmu u meta waħlu. U f'ċertu sens il-gvern jipprova jħalliha tiġri di. Illi daw huma l-immigranti. Jiġifieri daw in-nies illi għandna għax qegħdin jara jemmur kif inhi. Għandna ħafna nies għaw Malta, u m'għandniex infrastruttura għalihom, l-ħadd ma ħaseb għall-infrastruttura, l-ħadd ma ħaseb għat-traffic, xejn, just ġibnihom hawn, u mbagħad naraw kif se nagħmlu. U d-nies qed iddejjaqhom di. Il-problemi li f'daw qed jaraw l-immigranti, daw jiġu bid-dajsa, li mhijiex vera. L-immigranti sfortunatament qed nibatuhom lura. Issa, di importanti, laqqas temmen, issa anke qed nibatu lura l-nis li jilom maħna 12, 13, 17 il-sena. Temminom minn dal-affarijiet. Ġifieri nġibu xaħat, laqas nafu minnu, jew xinu, tajjeb, minn ximkien, għax għandna bżonn. U l-da li qed jaħdem, Kusi per eżempju, fetaħ ħanut, ma jistudja l-emkas tħallas għalija ġifieri, qed iħallas 16, qatt ma kisar il-liġi, in-nies iħobbuh u da kollu, keċċewh. Din hija skizofrenja. Mort il-protesta ta' ħafna suqet imwerwrin issa, li se mislilhom dan huwa Kusi,
Da huwa Kusi li keċċew u dan huwa fil-protesta ritratt li ħadd ta' dat tifel li se jkeċċuh ukoll. Imma allura nistgħu noqogħdu sik ta' hekk qed tajt inti le mhux hekk. Mhux xogħol. Eżatt, mhux hekk. Li għax irridu nagħmlu ċara, ma nistgħux naċċettaw li dak it-tifel, li dak it-tifel inħallu l-gvern fi simna jkeċċieħ. Anke minn mod pragmatiku, jien nipprova nappella għal moħħ pragmatiku, għax forsi jekk inti m'intix daqshekk emotiv dejjem nipprova nara is-self-interest x'inhu. Naħseb li int għamilt biċċa xogħol tajba fil-verità tagħmel din biċċa tax-xogħol meta issa spjegajt isma' qed nimpurtaw xi nies minn barra. Hawn xi ħadd li hawnhekk diġà huwa parti mill-ekonomija tagħna, kontributur. Ta' se nkeċċuh allura. Ġa keċċejna l-Kusi, se ngħidu forsi mbagħad japplika u ġew nġibuh lura di bis-serjetà di loba di loba da fuq il-bniedmin qed nitkellmu ta'. Kif ta' tkeċċih bniedem li jkun ilu 17 sena u magħna. Ma tagħmilx sensu. Imma biex inkunu populisti diki biex inkunu populisti biex ta' parsi aħna mhux bħal l-oħrajn aħna ma naċċettawx l-immigranti, tifhem? Ġifieri qed tgħid li dan huwa ħsieb popolari. Ħsieb populisti. Imma huwa popolari biex tkun populisti taħseb li. Ngħidlek, huwa popolari għax huma n-nies għandhom raġun imdejqa b'dal-influss. Il-problema li mhux qed jindunaw minn fejn ġejda mhumiex immigranti. Għalhekk l-ewwel ma kellux raġun laqqas f'din. Aħna għandna l-inqas rata ta' immigranti li qatt kellna fil-verità. Mhux kif qalu invaduna, ma dewna xejn fejn invadewna. Daw għax umana, da Kusi għax maħna. Ma kellna problema, da l-maġġoranza tagħhom għandna problema ta' xej bihom ta'. Vera, minnhom li. Is-soluzzjoni tiegħu għall-immigranti però x'inhi li tipo nkeċċuhom? Minu? L-ewwel bħalissa, x'inhi li darba kien f'intervista insomma li sparalhom. F'nofs il-baħar. Ma l-immigranti li qegħdin hawn. Mela aħna naħseb ma nafx kemm hawn third country nationals bħalissa jekk forsi tista' tfittx li waħda ġej. Immigranti li għax importanti, immigranti li ġew bid-dajsa. Ejja, imma n-nies mhux fuq dawk għalhekk tipo irridu nartikola naqra affarijiet jitkellem. Ma nasibx li, għara jena meta nara n-nis li jissapportjaw il-lowell online, forse mux dejjem. Imma ħafna drabi għedu li kax kont fuq tal-linja, riħa ta' kari, lowell kellu raġun. Għax mort il-marsa, kien hemm wieħed tibul mal-ħajt, dak tal-bolt għalla kważi tajjarni, lowell kellu raġun. Kien hemm raġel, u kien hemm tfajla, mhux Maltija, ma jimpurtax kienet x'kienet, għaddejja fit-triq, kien hemm raġel bil-karozza daħħal ġo fiha, daħħal ġo l-KFC, ħareġu bajra s-sutta. Malti kien da. X'se ngħidu issa? Tintik eżempju wieħed tista' nsemmilek, kien hemm tfajla mara. Raġel ħaraqa. ħajja ġol karozza. X'kien da? Malti. Ġifieri mhux tib aħna bnedmin. Hemm nies li jagħmlu l-iżbalji. Bħal f'kollox fid-dinja. Jiena nemmen ħafna li l-immigranti u għandhom isegwu l-liġijiet tal-pajjiż. M'hemmx diskussjoni dwarha di. U mbagħad jgħixu modi differenti. Il-Papa jgħid meta jaslu għandna nżommuhom ftit id-dar tagħna, selċċur id-dar tagħna. Aħna jiena u l-Kummissjoni tal-Knisja u tal-Immigranti qed naqamilna dal-proġett. L-aħħar darba semmejtu li xtaqt inkun naf jekk komplejtuh xi komplejnieh. Yes we can, no yes we can, eżatt. Illi ġifieri hekk hemm problema f'dal-proġett huwa li ma nistgħux inlaħqu man-nies li qed japplikaw, mal-ammont tan-nies li qed japplikaw. Forsi aħna naħsbu li kulħadd kontrihom u daw jixtiequ li jżommu mod volontarju ma jmurx ħadd jaħseb. Li ħanimponu li inti. Ma tarax. Imma hija esperjenza mill-isbaħ u ġifieri titgħallem ħafna, jitgħallmu ħafna. Tfalek ikollok it-tfal bellezza, jitgħallmu fuq il-kulturi differenti. M'hemm xejn ħlief affarijiet pożittivi. Naturalment għandek bżonn soċjali. Kemm ilu għaddej il-proġett allura issa tagħmlu intervisti u qed nagħmel ma' nies li għaddew minn din l-esperjenza. Xi tfissret għalihom, x'fissret għall-familja tagħhom. Ġifieri da jkun hemm, spjegalna naqra kif taħdem, ġifieri da jkun hemm xi ħadd qed ifittex l-ażil, qiegħed Malta qiegħed id-detention pereżempju, japplika biex tkun parti minn dal-proġett? Ekku, le, żomm. Iż-żewġ partijiet tkunu volontarji? Mela ovvja, volontarji minna. Le jien napplika biex bħala Malti biex iżomm xi ħadd id-dar. Jien għaddejt minn din l-esperjenza, diġà u esperjenza li nirrakkomanda ħafna nies, anka egoistikament kważi. Kif jista' wieħed jagħmel biex japplika?
la darba tinxandru xat jista' jismana u jieħu deres. Santi kien numru għawtija juċemplu li għakket jgħamlu fil-fat għafut minnom juċemplu il-Kommissjoni tal-Knisja. Ta' xogħol tajjeb u kol. Jo forsi jekk hemm email tista' tijulna wkoll u nitfgħuh fis-sezzjoni ta' deskrizzjoni. Bil-qatt kollha. U la semmejna l-Knisja nista' ngħid xi ħaġa. Illum hija l-ewwel darba jiena llum kombinazzjoni wkoll semmen Ġon. Illum qed nirrekordja hija l-ewwel darba li minix naqbel xejn mal-Knisja. Imma ġifieri b'mod aħraġ ġifieri. Għax għadha kif ħarġet qarrija Knisja. Il qalet li ma taqbilx mal-opt-out tal-organi, ġifieri. Id-deputat tal-PN li huwa bniedem li jgħix mal-fqar u jgħix għal-fqar. Tajjeb. Għal-min qed ngħidu? Għadda nsejt ismu. Għażirit nemmen. Taf għal-min qed ngħidu. Le, ma l-lum kellna il-ċet ta' Champions u Leġendi ġliet feroċi fuq di tal-opt-out. Il-ċekja minn proponija jek joġbu. Ija, u nafu minnu. Ivan Bartolo. U fil-fattant nej Ivan Bartolo fil-PN, t-nej validi u kienem kandidatu kol jismu Ivan Bartolo t-lieta. Ma stajx niplejsi għalek ġralijek. Ivan Bartolo kien il-persuna li skoprejt, għax ma li tjajt il-ħat, li takil għal xaħat li ma jafx. Ġviri dar-raġel, sewa. Għadu kif organizza fil-parlament diskussjoni u ġab in-nies fqar jitkellmu. Le dak Ivan J. Bartolo. Dak Ivan J. Bartolo, dak bnidem validu. Ivan J. Bartolo dak li għandu dik il-kumpanija ta' teknoloġija, bravo. Ivan Bartolo l-Mosti. Il-Mosta. Dak kien kandidat, antikament kien kandidat tal-Labor, u mbagħad fehem li l-Labor mhux Labor, u ħareġ mal-Partit Nazzjonalista u llum deputat. Issa da ħareġ bl-idea liġi illi tkun hemm opt-out, ġifieri, jekk imut jiena jieħduha for granted illi jiena rrid nagħti l-organi. Jekk ma rridx nagħti l-organi, għandi dritt meta jien ħaj, imur ngħidilhom jien tiegħi l-organi tuhomx. Però ma nagħmilx hekk, tkun tfisser illi I opt-out. Il-Knisja tajt leta ħallu n-nies jiddeċiedu u jgħidu fil-fatt in-nies qed jiddeċiedu. Għax jien għandi dritt immur ngħid li ma rridx inħallihom, jiddeċiedu xorta. Sempliċiment kemm hemm nies li ma jmorrux jgħidu li jridu jħalluhom u mbagħad meta jmutu jħassra nitilfuhom. U jkun hemm nies oħra li jistgħu jgħixu bil-kornea, bil-organi, qed tifhem? Di l-problema. U l-Knisja ma nistax nifhem kif ħaġet kontri u ngħid għaliex. Aħna meta nitwildu bl-opt-out ukoll. Għanna nitwildu, nitamdu, insara daqsek u l-esti. Sawa. Unbatak irridu noħorġu. Ġifiri, allora fl-organi mux l-istess. Ma nistax nifim għadi, inti taqbel mija jew. Le, jena naqbel, ma strama kollox, jiddispieċini. Le, fuq diet. Le, kollox fuq di, le, mennaw saw. Le, naħseb illi b'mod. Taxa, l-għan primarju xandu jkun meta jittieħdu deċiżjoni bħal daw, illi titnaqqas kemm jista' jkun is-sofferenza umana. Issa, la darba bniedem miet u ħanitfgħu ġo toqba mal-art biex joqgħod jiddikomponi, mhux aħjar flok nitfak f'toqba mal-art u toqgħod jgħodu jikluk id-dut. Nitfak f'laboratorju fejn inti tista' tkun tejn tifla jkollha ħajja etwal. Tejn anzjan jgħix ftit snin aktar. Speċa dawn huwa fundamentalment. Taf kemm għandna Maltin li jmorru l-Ingilterra pereżempju jistennew biex ikollhom trampjant tal-qalb, tal-fwiet, tal-kliewi. Jistennew jiġri jagħmlu sentej għalfejn jkunu l-Ingilterra. Għax dak kif isibu irġaħat jgħidu l-ek sija u nofs oħra titkun l-isptar. Minn Malta ma tkun l-isptar u jagħmlu l-ek sentej jistennew dik it-telefonata. Il-limbu. Jekk din għamluha Malta, njonsu dawk in-nies u tonqos dik il-batija. Da ġifieri vera ma nistax nifhimha. U ngħidlek il-verità ġifieri għadu ma kellix ċans inċempel l-Arċisqof. Għax ġifieri jiena l-Arċisqof vera nirrispettah, naħseb li huwa ta' vera ir-raġel. U ġifieri għamel bidliet kbar, speċjalment għax jitkellem.
u ma joqgħodx jibża li jgħidu għax tkun politiku mhux politiku hekk, jagħmel bħal Kristu ġifieri li tkellem, tajjeb u ma beżax. Jien kelli esperjenza vera ħażina ma rridx isqof. Ja, ma importax, Fis-sens li ma rridx jiġi jitkellem. Għax jiena f'Jala Bank dejjem studentu, laqas kien ikun irid jafal. Ma nafx, forsi issa ma nafx dan l-aħħar. Ħana jgħidlek storja ħelwa. Darba student li konna nagħmel programm jismu bir-rispett kollu. L-ewwel programm li kont nagħmel xandir. U xandir hekk one to one. Għax qabel għamiet aħna jew maħniex. U da kien nistinnu l-xaħat u nagħmlu one to one miegħu il-programm kollu dwar jew dwar. U rrid nistieden il-Lisqof Kawki Tawdex. Lisqof Kawki. U xempirġlu Għetlu smatlu możatlu x'nisnek għal dal-programm, x'inhu smatlu bir-rispett kollu Għalli, imma tajdli l-mistoqsijiet u. Għandek xi mistoqsijiet għatlu ngħidlek fuq xiex bejwet u ieħor nintaqgħu hekk. Le, għalli l-mistoqsijiet ta' mistoqsijiet għal. U l-rrid dak li staqsu wara il-follow-up questions ġifi. Dik assistanti għoblu, minn naf kif se tirrispondi. Le ngħidlek għalli. Teatru. Jiġi, da kienu mdorrinek ta' mhux għax. U bat għalli da tafx missek ta' għamel int, mux bil-rispet kollu, missek s-semmiħ bil-witch toast kollu. Għatalli t-telefon. Għalli bil-witch toast kollu. Niftakru bil-rispet kollu, missir kien jagħmel kien jagħmel pittura. Karikatura tal-mistieden. Tal-mistieden. U kienet l-ewwel darba li Defni Karwana Galizja, sa nibatlek Rajtu klip. Le forsi toriħax vera sabiħ klip tagħha. Dan insomma nselmula minnaw li kien klip l-ewwel darba u l-aħħar darba li għadderet fil-programm. Darba, f'dak il-programm. Għandi l-onur ngħid li kien fil-programm u intervistajta jiena. Kienet timida, jek xorta skjetta. Timida ħafna, tibda tajda mhux vera jiktibhom l-artikli. Għaxi kienet mara. Jiena sepp ikollok alter ego, inti fis-sens li bħalma konna ngħidu l-ewwel hemm barra. Jiena biex nagħlaq fuq l-arċus, jiena kelli esperjenza vera hekk. Biex jiena ċempiltu xi 3 darbiet. U ma 3 darba għalli, listen John, għalli, I don't have time to come and stay talking, I am the Archbishop. Għatlu hija, ma biex ta' tajjeb li l-poplu jkun jaf biex ta' għandi numru ta' semmija, għandhom ċertu numru ta' interess, nixtieq nistaqsik ċertu affarijiet li huma pertinenti għal nies li inti tikkonsidra nassumi parti mill-merħla tiegħek u tagħmel tajjeb li tiġi hawnhekk u twieġeb għatlu inti bniedem intelligenti fl-aħħar. Le, I don't have time for this nonsense u għatali. ħadd qatt ma kellimni hekk men, ħadd għalla. Tiskantani, għax ngħidlek jiena namme kontu għadni namme għax kien ġifieri qas joqgħod jikfondi x'sensaqsu u konna naqlawlu Xara Bank ġifieri ma kellux problema. Għax hu ġifieri konsistenti ma dak il- Forsi għajja, ma nafx, ma l-esperienza tagħna miegħu kienet pjuttost. Prova ta' miegħu. Nasib ġili provajt. Xi sena u nofs li nipprova nipperswadi. Ibqa' prova fil-ħajja. Ibqa' prova la tibżax. X'kienet dik? Ibqa' prova la tibżax tal-Super 5 kienet. Naf. Tas-Super 5 jidher li kienet. U fuq Defni li kienet daqshekk timida. Naħseb li bħalma konnet ngħidu hemm barra l-ewwel tiftakar konnet ngħidu li persuna għandu ħafna dimensjonijiet tal-personalità tiegħu. Jiena li kien ġrali li kien speċa mhux biddi li perspettivi tal-Defni, ma ġalli nirrikonsidra speċa id-dimensjonijiet kollha ta' il-persuna x'jistgħu jkunu. L-ewwel darba fi 2017 fit wara l-elezzjoni sejt kif, insomma, għamilt bib ma' tifel tagħha ma' Matthew u morna niklu. Jiena Matthew, kont qatt ma ltqajt miegħu, kont ġieli nkellmtu online u bl-SMS u morna ltaqgħu. U dak tifel kien fucking ġifieri tifel qalb ta' depp, intelligenti, ġifieri intelligenti. Nafu jiena wkoll. Waqt li qed inkellmu it-tifel tiegħi li dak iż-żmien kellu xi 4 jew 5 qed jitfalu d-dinosaurs fuq witchus biex għandna u dat juriħed qed iżomm konverzazzjoni pjuttost diffiċli miegħi, qed iżomm konverzazzjoni kaotika ħafna mat-tifel tiegħi. It-tifel tiegħi qed iħoss li da verament qed jagħti kasu u jinteressaħ minnu u fl-istess ħin jirnexxielu jirribatti l-affarijiet kollha speċjali kont qed ngħidlu jiena. Wara li tlaqna minn hemmhekk kien il-mars biex ħaresna lejn xulxin għax kellna ovvjament din il-fema li Defni Karwana Galizja hija il-mara tenaċi feroċi saħħara. Imma mbagħad tibda tgħid imma jista' jkun li saħħara trabbil xi ħadd li huwa daqshekk bniedem evidentament ta' valuri
u orjentat sew daqshekk sew soċjalment u tibda tifhem li l-bnedmin għandhom ħafna dimensjonijiet differenti. Ekku, ġviri jena defni kitbet għamlet żmien kienet anke kitbet kontrija u X'qalet dwar? għalet affarijiet li mhumiex vera li kienu rawni xi darba ma xi ħadd ġifieri il-psikjatra u kienet qalet li jien għandi problemi u anka kieku ġifieri ma mija xejn ħażin imma ġifieri kienet personali wkoll, però meta qatluha jien u Mandy għamilna lejl nikbu. U l-lum defni għada bix-xema, għandi l-ommi u l-missieri, l-lum għandi, għaw l-missiera u l-defni u bix-xema qudiema. Xema tal-batterija minn titħobb tal-jom biex għawli not bezzani, imma bix-xema. Ġifiri, għax di ma tfisser xej, ġifiri, mem lebda ġustifikazzjoni illi tamelek lil dil persuna li tisplodija. U tisplodija, mux għax għala ċaġa kontrija u kontra dak tisplodija, għax kienet se tikxfek u kienet se tikxef il-serq li jisir minn fuq dar il-ħaddiema. Għax il-korruzzjoni iħallas għalija, mux kulħadd, iħallas għalija l-fqir, kif jgħid il-Papa. Il-fqir iħallas għal-korruzzjoni. Ħanajdlek storja, xi xarilu ġrat, ċempli waħda tfajla għandha kanser, għalt li Pep, għalt li ġrali ħaġa ħadd il-kimo bil-qalbi, għalt li għandi bżonn magna minn di li tibqa' għandek tajli x'inhi, insomma magna li tibqa' għandek u jibqgħu jiffollowjaw biha. Tafux li min ma Xi magda tal-monitoraġġ. Monitoraġġ li monitorjak ħabba qalba ħabbil li kienet se tieħu l-kimoterapija xi xahar wara u bdiet tibża li dan. U baċċempli għat li smalti dawet jgħidu li m'għandhomx biżejjed u m'għandhomx għalija, sejtu jiri xahar oħra meta di tkun ġaħadet it-tieni. Insomma, ġifieri, għattilla li din, l-sfortunatament, għata mandonaċ ġifieri, xed jagħmel il-gvern, taf li l-gvern. Ħalla l-min joħdin 400 miljon, taf li dawk il-flus se taxxara daw il-magni, li inti għatant għandek bżonn, imma m'għandux biżejjed, taf kemm isser u flus dan nies. Min bata, inti, tfajla fqira. Dik il-verità, imma n-nies għadhom mhux qed jirrealizzaw illi għal-korruzzjoni ħallas l-iktar il-ħaddiem, il-fqir, il-batut, dawk iħallsu l-iktar għal-korruzzjoni. Dik ħaġa li tinkwetani ħafna li għandna mhux qed nirrealizzawha biżejjed il-ħaġa. Li nisma' jagħmlux dik ir-rabta bej li il-flus li aħna nitfgħu fl-istat biex il-gvern iġestihom huma fl-aħħar mill-aħħar il-flus tagħna li aħna tama għal dak il-flus hija li jużawhom biex għal affarijiet soċjali bħal. Anka pereżempju d-dejn. Id-dejn nazzjonali l-istess u xejdu iwa ġifieri, fimt? Ġifieri, in-nies jafu li d-dejn li għandna huwa tant kbir illum, 9 biljuni. 9 biljuni. Li qed inħallsu 600,000 kuljum. X'tista' tagħmel b'600,000 kuljum? X'in billi noqogħdu ngħidu, fimt kemm hawn flus l-għaddejjin u l-gvern qed ilaħħax anke di, jrid ngħid xi ħaġa ma jimpurtax vera x'taqt ngħidha. Għax vera nirrabja u ninħaraq. Fil-qosor, Pep. Ija fil-qosor. Vera nirrabja u ninħaraq, ta' illi jikwotaw il-Lorenz Gonzi li kien Prim Ministru. Meta qal, jgħidu li qal fil-Parlament, jiena se nivvota bil-qalb biex ma jolewx, biex ma jħussux il-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Nibdew, number 1, mhux vera għalhekk, għal jiena se nivvota bil-qalb kontra din il-mozzjoni li ma tgħinx li żgħir u l-batut. Għaliex din kienet mozzjoni minn naħa tal-oppożizzjoni fi miljonies biex ma ntawwax min irid jidħol jara d-diskors, kienet mozzjoni li kienet tajt li għandhom jorħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Issa, Lorenz Gonzi kienet jgħid tad-diskors illi mhux sewwa li jorħsu għaliex meta jorħsu l-kontijiet, in-nies ma jibqgħux iktar jinvestu fil-panelli, fil-double glazing, diskors ta' sewwa, fil-double glazing, fil-alternative xismu, ma jibqawx. U jinnem li dak il-flus li se nħodna nħallsu għax dak iż-żmien il-150 il-barmil kien ejja ninvestuhom
fl-alternative, fejn aħna konna fejt alternativ, għal, per eżempju, nistaw minn mandux bejt, ikonna bjut tal-gvern eliqi u natuħ bejt, biex kullħat ikollu l-panelli. Erik kienet jgħid. Da kien id-diskors kollu. Ija, id-diskors kienet jgħid dal-affarijiet, kienet jgħid ukoll għalfej għandna nraħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma lil kulħadd. Ġifieri anke minnu senjur, għax Gonzi kien, Lorenz Gonzi kien xelluki ta' vera, anke ktara l-affarijiet li għamel bħala gvern, ġifieri, ħafna ħsieb l-żajl, l-batut, l-disabilità, rivoluzzjoni għamel hemmhekk, tajjeb. Fis-civil liberties u li kien Nista' nkellmek fuqhom ukoll fejn protestajt ħrix fit-toroq minħabba kontri, ġifieri ma kellix problema, però fuq di mhux sewwa li qisu għamilha bil-qalb, anzi bil-maqlub da, kieku smajna minnu, kieku llum il-gvern mhux itaħallas miljuni jisponsorja il-petrol u jisponsorja l-kontijiet tad-dawl u tal-enerġija, miljuni qed noħorġu tali għadi, kieku għandna l-panelli, għandna l-affarijiet alternattivi u kien joħlom jgħid biex il-Malta taħdem bix-xemx u bir-riħ. Qed tifhem? Ġibil maqlub u jaħassar kulħadd jikwadu kulħadd. Daw in-nies li joħduha kontrih. Jikwotaħ u jikwotaħ bil-maqlub di. Ma din is-seħta tal-propaganda tal-partiti u stja. Darba fuq Karmenu u Subboniċi kienu għamlu wkoll darba nazzjonalisti. Kien qal ejja nħasbu biex nillegalizzaw droga, illi ma nibqgħux nibgħatu n-nies il-ħabs, ħaġa li issa qed jaqblu moħħad nazzjonalisti wkoll, bħala u sewwa jagħmlu. U ġabuh piċrulu d-diskors u ġabuh jgħid ejja niftħu l-ħwienet u nbiħħu droga. U kien mar ħażin fl-elezzjoni anke ħabba di u kien naif biżżej. L-istess fejn akademi kien qal ħajolew il-prezzijiet. U għabdu dik il-biċċa u kienu għamlu xi 5 snin jgħiduha. Ħajolew biex nitnejjek. Fil-fatt qal ħajolew il-prezzijiet basta ma jintilfux impjiegi. Dik il-biċċa ħallew ilu barra. Imnallaw l-internet u stjallum il-ġurnata. Għax da il-fatt li għal żmien twil u naħseb għalhekk jiena naħseb li għalhekk l-elettorat huwa daqshekk urtat mal-partit il-kbar għax għal żmien twil kellhom monopolju fuq il-komunikat. U li għażlu jagħmlu b'dak il-monopolju kien li n-nazzjonisti jitnejku bl-elettorat billi għadulhom fuq Karmen u ħajamel XYZ. Il-laburisti jitnejku bl-elettorat billi għadulhom Gonzi ħajamel XYZ. U issa l-internet titfa searchlight fuqhom li tibda turihom daw tnejjek bumen. U din hija l-verità u isu qegħdin f'pożizzjoni fej bħal dik il-ħrafa ta' re mhux li bes ħwejjeġ ta' fil-verità. U naħseb dik hija inti meta tintebaħ li xi ħadd kien qed jitnejjek bik għal daqshekk snin, naħseb tħoss li ġejt tradutu. Naħseb li għandek ftit raġun fuqha, ma mhux nagħmilha ġifieri li allura għandi noħodha kontra l-partiti, għax meta tiftakar kemm għamlu. Imma l-partiti allura jridu jagħmlu il-biċċa tagħhom biex jipperswadu li jinbidlu. Għax u allura mhux żgħażagħ biex jitlu fil-partiti ħajbidlu. Ħaterġa' tibda. Imma il-partiti biex idaħlu żgħażagħ fihom iridu jipperswadu żgħażagħ li dan huwa post taż-żgħażagħ. Bħalissa għandek raġun. Bħalissa il-partiti huma żewġ istituzzjonijiet illi jidhru skizofreniċi fil-verità. Inti għandek il-Partit tal-Ħaddiem li jorganizza għandna ekonomija imsejsa fuq l-abbuż tal-ħaddiem. What the fuck? Li biħ il-passaporti l-senjuri ġifieri jipproduċi ġensna. Ġifieri huwa skizofrenija totali. Mbagħad għandek id-nazzjonalisti li daw storikament, suppost ideoloġikament huma id-demokristjani tal-pajjiż illi fiħdanhom ikollok il-Lema Portelli Bonnici li trid l-abort, il-Chris Pereġin li tl-smoke, u mbagħad jidħol Claudio Grek li ma jrid xejn minnhom. Kif jista' jkun illi jiena bħala żagħżugħ inħares lejn daw iż-żewġ partiti qed jiġru jduru wara dembhom stess. Suppost irridu tal-mexxejja u jien nimxi warahom, nimxi wara dak, nimxi għar rasi. Dik il-problema. Mhix problema. Il-problema hija. Il-problema hija li l-partiti ma joffrux direzzjoni. Il-problema hija kieku l-PN la tissemmi l-PN
M'għandux daw in-nies li għandhom ħsibijiet differenti. Ġifieri kont qed jaħseb l-istess. Le, il-problema li hawn Iż-żgħażagħ nuqqas ta' pluralizmu, Le. dik hija problema. Qed inti qed tikkritika Mhux fil-partiti. Waħda titla abort, l-ieħor ma jridx. Inti qed tajt fuq Għax inti partit tal-mas. Imma il-pluralizmu mhux fil-partiti. Jekk inti l-Partit Demokristjan, ara, ħanamlu hekk. Chris Perigin. Chris Perigin, kellu xi problema? Fil-partit, l-ostja waħda kellu. Ma kellux problema. L-ostja kellux problema Xiġifieri fil-partit. kellu fil-partit? Nis li ma jirdux Chris jikkooperaw Perigin, miegħu Chris għax hu Perigin. liberali. Asma, U l-liberali, stenna ovvjament, minuta. f'partit li għandu Chris- eruq demokristjani, Chris- għalla kien ikollu Chris l-problemi. Perigin vera- U tistennija. Deżom, Chris Perigin vera nammiraħ. Għax kien wieħed minn dal-flokat jagħmel jikritika u joqgħod fuq id-dekċer. Alright, ħallas prezz, telaq minn kumpanija tajjeb u mar hemmhekk, alright, b'ħafna inqas flus milli kien jaqla tajjeb u poddefa hemm u għal nipprova nbiddel. U believe me. U ma setax, Stenna, u ma mhux setax, vera. anka ma Stenna, setax, minuta. ma setax, falla. Le, le, mhu vera xejn. Falla, u Min kieku falla? għadu hemm. Chris, Stenna, Chris, minuta. Chris falla. Le, Chris. Dik il-missjoni fallitu. Chris għamel, Chris daħal u prova jibidder kif qed ngħid. U ma setax, U bid- għax mhux il-partit vera. ma jippermettilekx. Le, mhu vera xejn, ta' mhu vera xejn, mhu vera xejn. Biddel x'biddel? Le, żomm minuta, X'biddel? żomm. Rebaħ? Ma Le, rebaħx. le, L-istess telfa, ha? Le, le, stenna minuta. Biddel jew rebaħ u ma rebaħ. Laqas għandhom xaqs ma xejn. Alright, ma jena, biddel x'biddel? Jista' jkun li b'dak li biddel ma rebaħx. Sorry, ta' X'biddel? Nibdew, ok, żewġ mistoqsijiet. X'biddel Chris Perigin fil-Partit Nazzjonalista? biddel il-mod kif jistrattaw ċertu situazzjonijiet. Ġifieri inti tinsiex, inti kellek il-Partit Laborista per eżempju, illi beda Joseph Muscat, tajjeb, illi beda Joseph Muscat jitkellem illi għandna jkun hemm unjoni ċivili bejn il-gejs, tajjeb. Niftakru ġo Xarabank, il-Joseph Muscat, ngħidlu, imma allura ma jiżżewġux. Li qalli żwieġ bejn mara u raġel. Joseph Muscat kien qal Mela. U qal ukoll ma tarax jaddottaw it-tfal. It-tfal għal-mara u għal-raġel. Mbagħad intaqa' mal-komunità gej, u biddel pożizzjoni tiegħu u mnalla u hekk nistgħu nikkritikaw għal ħafna affarijiet il-Joseph Muscat. Fuq dik ma jistax. Wala ħares il-Partit Xellugi ma jkunx dak li jipproponi dak ta' progressività. Ħafna tbatija l daw in-nies kellu l-kuraġġ sankadi ħan ikkwalifika, kellu l-kuraġġ ibiddel issa din oħra. Vera kellek 70% tan-nies minn survey li rajt jien bajnejja. Illi kienu kontra li l-gejz jaddottaw it-tfal. Imma Joseph Muscat għax kien politically xismu. Is-survey ma ħallehx hemm għal saqsa domanda importanti oħra. Dbiddel il-vot jekk ngħidu għallhom jivvotaw u kien xi 2% biss għal jiena se nirbaħ, ġifieri kien hemm lista ma jimpurtax il-politika dik. Imbaġġi il-Partit Nazzjonalista li kien jivvota kontra ħabba li adottaw. Issa sar favur, ara kif jinbidlu la. Sar favur, tajjeb, u għedni l-istrateġisti kien ngħidha xo open purġi, u Claudette Paċ resqet mozzjoni fil-Parlament biex daħlita fil-Kostituzzjoni issa. Iċ-ċuċċata li tal-Labor jisom setaw jinbidlu. Xiġifieri. Inbidlu, ġifi Joseph Muscat bidel il-pożizzjoni da. U tan nazzjonalisti għadhom b'tikketta li huma kontra l-LGBT vera. Le, il-problema tal-nazzjonalisti hija li jidru kakofoniċi, li jidru skizofreniċi. Meta tara pereżempju fid-dili jew bil-biċċa xogħol tal-marijuana, jekk tidħol fil-Google issa u tara il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq l-smoke, taħseb li l-Partit Nazzjonalista kien fuq l-smoke, waqt li qed jipprova jipproponi ġifieri da jagħmel 7 proponimenti ma jaqblu xwej waħda mal-oħra u għalfejn x'kien qed jiġri. Għax inti kont qed tipprova taqdilha l-xitan. Issa nixtieq nagħmel punt fuq il-pluralizmu. Nista' nkellmek fuq di please. Issa ħana naqra. Il-ħaxixa jiena naqbel ngħidha ma nafx kemm il-sena li tiġi legalizzata. Id-dinja kollha għandu tkun illegali biex neqirdu d-droga ġifieri. Imma għajda wkoll di għax inkella se tkun laborist. Il-laboristi daħlu l-ħaxixa bħala liġi bla doċ. Tajġ kem saret ħsara biex iġibu l-voti, le. Sintendi. Tiġix tajdi mux xoxxena u kol. Ija, ma mux fuq. U 27 għaqda illi ħafna drabi jaħdmu ma' n-nis bid-droga. U l-maġġoranza assoluta ta' n-nis li jihdu jew kienu jihdu droga ma jaqblux ma' din il-liġi ta' ġiet nejjek minn kollox, laqwa li nistaw nid-debattu dik il-parti. U l-istraġi li kien hemm. Nistaw nid-debattu dik il-liġi tal-marijuana fuq il-merti tagħha u nista' ngħidlek mill-ista li naqbel miegħek li qed ngħid huwa għalfejn iż-żgħażagħ mhux qed jaraw
direzzjoni jew dawn il-partiti bħala mexxejja. U parti minnha hija l-iskizofrenija. Għalfej. L-iskizofrenija tal-partiti joħolqu l-spazju. Mhux vera, ħanajlek. Jekk inti għandek il-Pereġin u l-Vassallo tnej fl-istess partit, mela hemm spazju hemmhekk, ħanidħol u nipprova nġib minnaw jew minnaw. Le, ħalali. U nitkellem. Nista' nagħmel il-pożizzjoni tiegħi issa. Mela, il-pożizzjoni tiegħi hija li il-pluralizmu f'partit tajjeb li jkun. Però tajjeb li jkun b'limitazzjonijiet, biex ta' xej fid-dinja mandu ebda limitu, sewa kollox irid jeżisti f'ċertu konfini. Inti tista' tkun pereżempju mal-Greens u forsi inti iktar taħseb li l-wind energy iktar mis-solar energy u forsi tide iktar minn hekk, u jkun hemm dak id-dibatt, imma inti green. Inti hemm raġuni, Pip, għalfej l-iktar parlamenti li jiffunzjonaw fid-dinja għandhom miżerjament ikollhom daw 5 partiti. Għalfej għax daw il-5 partiti ikollhom sens ta' identità. Inti meta tissottoskrivi għal dan il-partit kun taf li inti il-partit tal-ħaddiema mela tiġix tgħid li l-partit tal-ħaddiema ħajsfrutta tal-ħaddiema għax aħna għalhekk qegħdinaw aħna mingħajr il-ħaddiema ma naħdmux dik hija l-missjoni tagħna. Issa aħna għandna żewġ partiti tal-massa. Dik hija problema fundamentali. Nistgħu nibdluha dik il-ħaġa. Eżatt. Billi jitlu nies fil-partiti. Le, ma jitlu nies fil-partiti, iktar kakofonija jkollu. Iktar kakofonija. Inti semmejt il-Greens. Aħna bħal-Alternativa Demokratika konna parti mill-Greens. Jien kont nitla barra minn Malta fil-konferenza. Kassola għamel xi għandna 3 snin segretarju ġenerali tal-partit. Dejjem votaj kontra l-abort f'kull dokument li kellhom. Ġifieri mhux vera li qed tgħid inti l-Greens għandhom dik. Le, mhux qed tgħid li huma monolitiċi, imma nitkellmu fuq xi ħaġa vera importanti il-Greens, imma l-Greens iswa magħhom l-ambjent l-ewwel qabel kollox, m'intix se tkun green u tgħid ejja ħanaddu bypass minn f'nofs l-ODZ, żobbi, għax inti l-green. Le, m'intix, man. Jekk tittara jekk kontarhom li bsin il-Greens. Jekk tittorini, evidenza. Imma il-Greens u l-abort mhuwiex il-punt ċentrali li tkun green. Forsi il-progressivi, forsi id-demokristjani. Kif tista' tkun favur l-ambjent u toqtol it-tfal qabel jitwildu, tista' tgħidli kif? Naħseb hemm ħafna Greens. Dik kakofonija u skizofrenija. Il-Greens huwa favur l-ambjent, Pep, u taf xed ngħidu favur l-ambjent. Semmejt li l-Greens. Issa, fuq li l-ħna li jitlu fil-partiti u daw b'xi mod ħajrranġaw, mhux vera. Hu pereżempju l-każ ta' Konrad Borġmanxe. Stqarra kemm il-darba li daħal fil-partit b'dan it-twemmin li għattajt int għamel 10 snin hemmhekk jiġġieled u jikkumbatti x'għamlu. Qatawlu rasu, qatawlu saqajh. Alla ikkastraw il-dar raġel l esaġerazzjoni, imma tifhimni x'qed ngħidlek li da faj issa da mhux xi fucking paċċota. Konrad Borġmanxe fighter u ma jibża minn fucking ħadd. Xorta qatawlu rasu, xorta qatawlu saqajh, xorta il-Lenz tqabbad is-Segretarju Ġenerali tal-Labor jew min kienet biex tiġġieled kontrih fil-qorti? Għalfej, għax dawn huma partiti skizofreniċi. Jippruvaw idaħlu fil-massa tagħhom kemm jista' jkun nies u jispiċċaw. Irdu jaqdu l-daw u jispiċċaw min jerbaħ, min għandu l-flus. Daqsik, dejjem dawk ħajja. Il-kapitalisti ġifieri. Dejjem dawk ħajja. favur tiegħu. Favur il-kapitalizmu, jiena favur il-kapitalizmu, meta l-kapitalizmu għatlek u għattilek di, meta l-kapitalizmu jipprova jitħallat mal-istat, jipprova jitħallat mal-politika, dak mhux kapitalizmu, dak cronyism, dak huwa soċjaliżmu għal-kapitalisti li ma jagħmel ebda sens. Jiena favur kapitalizmu ta' Adam Smith li huwa separat mill-istat u ma' żewġ affarijiet differenti. Però jiena għadni nibqa' ngħidlek illi kieku l-partiti kollhom in-nies li hemm bżonn li kollhom ġo fihom ikun hemm bidla. Forsi Borġmanxe kien fis waħdu f'dil biċċa xogħol. Jgħid affarijiet laqasi ma naqbel miegħu biex niftehmu. Daqskemm hemm nies isra, kien hemm nies meta kien hemm il-gay pride għal affarijiet li ma naqbilx magħhom pereżempju li ma kienux liberali u mhux liberali. Mhux liberali. Mhux liberali qed ngħidlek. Mhux liberali u soċjalist konservattiv. Tammira ħall-istend li ħaġda mhux tajta li toħodha kontra partit, speċjalment fil-gvern, tajjeb jiġifieri u ġġielet għal residenti u naħseb li residenti. Imma il-partit bes u se jerġa' joħroġ għax asnaf. Jekk se jerġa' joħroġ żgur. Il-partit bes u barra. Iva mhux hekk imma
Ifimni, Dik hija dik hija l-verità. il-prezz li ħallas xi ħadd li. Ma jtek tajt li jista' jbiddel l-affarijiet. Mela ma jistax xaħat, ibiddel, mela ma jistax ibiddel għall-ħares li Madonna. Mux qed nara evidenza ta' tibdil minn dan il-grassroots biex ta' li qed interpellan. Iż-żmien tina Mela. parir. Iż-żmien tina parir. Jalla. Taqbel? Ma hemmx ma tiegħu. Xkont se tira? Isma taf li ġaġa ġoħra. Din il-liġi li jettaj ta' droga, di. Tal-smoke, tal-smoke, in ġenerali droga di. Li jetnajlek li ta' 300, Di liġi tajba ġifiri at the end of the day. Pero, per eżempju, di għadda tajt li tista twaħħal multa, di oħra di, tista twaħħal multa il-min jinqabad bid-droga tajja. Tati ma tamiex sens twaħlu multa, għax da, laqqas il-qalzit ta' taħt li kollu ma jkun vera b-serjeta, ma jkun tijaw, kun id-dubbaħ probabli, għax da jkunu fisċa. Plus kolla, issa xieġri, ikollu jgħamilhom il-ħabs. Jew kella jisraq biex ħallasu. Xitridu jiġri? Ġvidit it-tispiċċa, ma nawaħlu biex ta' xaqa, meta jħel il-ħabs, il-gvern kunet joħroġ iktar mill-multa biex jżommu l-ħabs għara da' xej. Jinnajt, neħħi għal-multa. Imma daħħal liġi li tgħid li dak il-persuna bid-droga meta ħareġ mill-problema u qed jaħdem, namillu kuntratt ma' min saraq biex jitih kull ċentezmu li saraqlu. Dik tagħmel sens. Mhux multa. U tħallasom bil-mod. Kemm qed noħgwest fil-jiet nagħtu. Mbagħad nerġa' nagħmlu ħbieb. Le ħbieb aħna naħles. Naħseb fuq il-fundamentali, l-affarijiet fundamentali vera naqblu, naħseb l-għanijiet tagħna huma probabbli jekk mhux identiċi simili ħafna, ma naqblux fuq ir-rotta. Dik is-sabiħ tad-demokrazija. Ekku. U tal-ħsieb u l-kelma ħilsa. Kemm il-ngħid għaddejjin? Min jaf. Mela, 3 sigħat u nofs. Għandek kafe? Bajtu attenti ġifieri intom possibbli. Xid bismu. Peptiċi, te u kafenti. Għanditja. Min għamlu għadni ma nafx ba? Kajli, proset Kajli, prera. Tajjeb. Feda Kajli. Għaxin ħobbu bżewġ T-bags. Tara l-kazin naħseb biex tara jekk għan nizbalji. Hemm il-każin illum? Le, għaw ta' għanda l-ewel kat tiegħu ta' fintu tara li l-ismijiet tipo m'hemmx Peppi Azzopardi nikbu Peppi. Jien qiegħed fil-każin jew di segret. Le, mhux segret. Ok. Mhux segret. Inti qiegħed ħanitkellem fuq social media. Eżatt, kont impressjonatek ngħidlek bl-organizzazzjoni li kienet organizzazzjoni, mhux organizzazzjoni ta' b'numri u fejn, ma organizzazzjoni umana ħafna. Veru ġbitni. Għatti l-Abigail fil-fat kienet hemm. Abigail kienet fuq id-direzzjoni. Eżatt, u kienet ġiet meta kont hemm jiena u kienet Kienet qed tidderġi dakinhar. Le, ma nafx jiena kienet ta' qabel. Ftit mill-episodji ddirġithom ftit mill-episodji ddirġihom il-Wejza fuq il-fat li jkun hemm l-organizzazzjoni umana, aħna soċjali. Il-parti soċjali tagħna hija importanti ħafna. Li tirrifletti fix-xogħol. Eżatt. Li ma tifriċċi x-xogħol mal. Li inti tiġi hemmhekk u l-esperjenza mhijiex kif tajt plastika, ġejt hemmhekk, ħadd gost, xalla l-kameras, u samilna d-dibattitu, mbagħad naparlaw. Però hija parti minn esperjenza komunali. Fil-fat biex ngħidlek ġifieri wara li spiċċa d-dibattitu dikinhar tal-każin. Bajtu isfel intom. Morna nħedu kafe u minn għalina se nagħmlu xi 10 minuta kollha nies għandhom xi jagħmlu ġifieri għandna u bqajna hemm xi 3 satej u nofs ġifieri niddiskutu fuq li ddiskutejna u fuq 1000 ħaġa oħra. Dik hija ħarġet mill-ispirtu tal-każin. Ħadd gost inti. Mhux qed ngħidlek. Issa, insomma, Kajli li qed tagħmel palissa huwa li qed tara li m'hemmx żbalji minn da u tekniċi hu. Għax issa kollox miġbud, it-tapir kien kameraman ukoll. Ġifieri, għandha kollox ekkun, kollox it-tim kollox vera Pip. It-tim hu kollox, it-tim spiritu li kif qed ngħidu. Ma tajċ, issa xogħol, le ma tendekx ngħidlek, jew issa niddevertu. Inti tista' tħallathom flimkien. U għandek tħallathom flimkien.
Jindisciplinati. Disciplinati imma fl-istess ħin. Speċla dal-element soċjali insomma nsibu importanti ħafna anka forsi m'għandix ħajja soċjali u l-unika ħajja soċjali li għandi hawnhekk biex ta' u la għandi speċjal opportunità li nimplementa nagħmel l-idea tiegħi nimplementahom. Mela ħanieħu handbrake turn, nduru mal-kantuniera u ħan nistaqsik dwar xi ħaġa wkoll li għadna fl-ewwel episodju li kienet għat li id-deputati tal-gvern u wara il-biċċa xogħol tal-Panama meta ma votawx biex jitkeċċaw nies bħal Konrad, eċetera, talmu il-lezzjoni ta' ħajjithom. Però meta mbagħad tara kif aġixxew fil-konfront tal-inkjesta pubblika ta' Jean Paul Sofija, għadek taħseb li talmu l-lezzjoni ta' ħajjithom? Sfortunatament li. Ħasra kbira. Dik il-verità. Jiena kburi li kont parti mill-kampanja ta' Jean Paul Sofija. Dik il-mara, ġifiri, t-impressjonak, ġifiri da vera, kelmitni xi 3 tiem jew jumej wara li ġara l-każ. U kienet tidher mill-ewwel determinata. U l-kelmi kien tajt kien li ma jmutx għal xejn. Dik dejjem kienet tajda. U hemm ħasra ġifiri, taf kif, l-ewwel net kitbet fuqha deputat nazzjonalista għamlet vot kien ma Rebecca u koll politika li dan, u kitbet u għalet speċi f'jum il-mara, l-insult ta' meta għalula ħallix min jużak. Da vera insult ta' jdira tħallix min jużak, mela da qed taħsibha xi ħadd bla moħħ kif qalet Rebecca n-najta, u hekk kienu jemnu. U hekk provaw jgħidu lin-nies, provaw jgħidulhom daw qed jużawhom in-nazzjonalisti, daw huma negattivi, tinnota la fejn. Biex imbagħad spiċċaw biex jirtiraw kollox, daħħalhom jivvutaw le, dak ħafna minnhom ma ridux jivvutaw le. Ngħidlek ħafna minnhom ġifieri ma ridux jivvutaw le, u dik il-ħasra u dik ara dik imbagħad ġifieri dik hemm bżonn bidla. Fiż-żewġ partiti tagħna għax tal-LGBTIQ m'għandix dubju li kien hemm nies ridu jivvutaw favur u kellhom jivvutaw kontra bl-istess mod ġifieri. Imma dik kienet ħafna serja u l-biċċa xogħol, ġifieri kienet ħafna serja li u dak issa irid ngħid ħaġa. Dik nagħmilha il-Partit Nazzjonalista ta' x'inhija? Kieku ma kienx il-Partit Nazzjonalista ta' Jean Paul Sofija li inti qed tgħid fejn u mhux fejn hu. X'inhu? Le ġifieri il-partit jagħmel affarijiet tajbin ukoll għax inti intendi. Kif titkellem fuqhom ishom l-istess ta' u mhumiex l-istess. F'dal każ vera ma kinux l-istess għax il-PN ħassajt ħassajt tal-ħaddiema. Naqblu? Ħassajt tal-ħaddiema li kienet inġurjata b'mod serju. U li kieku ma kienx hu li ressaq il-mozzjoni. U kieku ma kienx hemm nies fil-Parlament li ssugraw xalu l-mobile u filmjaw dak li kienet jiġri waqt li l-speaker kienet ikeċċihom. Kieku din ma ġarax da din l-istorja. Kieku ma saritx l-inkjesta pubblika. Ġifieri, irridu nagħtu, fimt? Irridu ngħidu li jkun hemm bidliet li saru minn partit u minn ieħor f'dal każ mill-Partit Nazzjonalista, għax inħoss xi kultant isna da mhux jagħmel xejn. U da le, mhux inti ngħid issa ta' man ġenerali. L-ebda naħseb parlament fl-istorja ta' ħanilqaf ma' pajjiżna ma qatt kien interament ħażin, diżastruż, jew interament tajjeb u l-ġenna u Xangrilla. Ġifieri sintendi. Din hija xi ħaġa li mingħajr il-Parlament, mingħajr funzjoni tal-Parlament qatt ma kienet ħadu ġustizzja. Isma' u di li qed ngħid inti li ma talmux Randolph is-CEO tal-Partit Laburista qali ġifieri jiena nħossni nistħi li votajna kontra. Again ġifieri żagħżugħ dak li qed jieħu pożizzjoni kieku ma kienx hemm ma qala ħaddi l-importanza tal-parteċipazzjoni. Kieku ma kienx hemm mhux is-CEO min jaf kemm waqqaf affarijiet, min jaf kemm prova jirranġa, mhux dejjem irnexxielu affarijiet. Ma min jaf kieku kien parti minn partit li ma kienx taħt il-priża ta' wieħed mill-partit il-kbar forsi kien jivvota favuru. Jista' jkun. Timlix moħħok li partit ġdid jew żgħir jew kbir ma jkollux dawn l-affarijiet ukoll taġu fih. Mxek ġliet u nuqqas taqbil u fl-alternattiva, ġliet li kien ikonna b'mod pozittiv ta' ngħid imma konna niġġieldu
Nidġildu, ġifiri. Nasib kull organizzazzjoni jena importanti Mhux hekk, għall-ħares. il-ġlied. Jekk hemm tnejn, Nuqqas taqbil. L-importanti li divergenzi ma jkunux daqshekk kbar u li tista' temmen li naraw il-ħajja fundamentalment. Arnold Cassola, per eżempju, ħanajt piħet minnom li kien ġifiret mill-iktar attivi u naturalment memx għalfejn għajt kemmu bravo, kemmu dib. Daka telaq mill-alternativa, meta bdew jgħidu li se jkunu favur l-abort. Telaq. Xumbat ġifiri hemm ċertu prinċipji kif qed tajt int, li ma tistax toħġġu fihom, tistax tkun kontra l-abort u ġo partit li qed jipproponi l-abort. Sewa. Jo kif qed jagħmel Cyrus li jiena nirrispettaha x'qed jgħidha, imma ma naqbel miegħu xejn li għandha tkun għal-allum kombinazzjoni wkoll fil-Parlament Ewropew li l-abort għandu jkun dritt fundamentali di bis-serjetà. Imma fil-Partit Nazzjonalista kien hemm nies li kienu fuq kien jipproponu ruhom bħala kandidati tal-Partit Nazzjonalista illi x-xewqa tagħhom kien li jidħol l-abort. Ġifieri hemmhekk f'dak il-punt inti. Persuna waħda u mid-dera. Forsi kandidati kien persuna waħda li qed tiġini f'moħħi. Però nies li kienu fil-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien, pereżempju Martina Caruana li kienet Marija l-President dak il-ħabta, Chris Perugin li kien il-Head of Communications dik il-ħabta, daw kollha huma favur l-abort. Ġifieri u inti qed tgħid li għalik dak huwa punt mhux negozjabbli. Allura x'kellhom jagħmlu? Mhux ngħidx li mhux negozjabbli għax kollox tista' tinnegozja, però naħseb. Ġifieri kull partit jieħu pożizzjoni favur l-abort. Le, jiena kieku jieħu pożizzjoni l-partit favur l-abort, ma nibqax inkun ġo partit, ma nibqax ġo fih, ma nistax nibqa' ġo fih. Għax dak qed nitkellmu fuq til. Mhux ċajt għalija. Għalik huwa il-linja l-ħamra li għalek ma tinqabilx. Id-dritt fundamentali tal-bniedem li jgħixu u li jitwielet. Kif nista' noħodha kontri għadik. Tajjeb. Imma li jkun hemm diskussjoni u jkun hemm minnu favur, jiġifieri jien naħseb li kien hemm nies fil-Partit Nazzjonalista u anka fil-Partit Laborista illi konvinċejthom biex ikunu kontra l-abort jiena. Illi inti id-dibattejt magħhom. Magħhom, u ġifieri u ġilit magħhom fis-sens tajjeb tal-kelma u waħda minnhom għandi niftakar tgħidli Madonna, ma smajtom dal-argumenti. U l-argument kien dan, ġifiri, aħna ġilidna biex ikon daw id-drittijiet kollha. Jiena konna l-ewwel gay pride kien hemm 33 ruħ. Nej minnhom kienu jilomendi. Taf x'qed nitkellmu. Meta kulħadd kien ikun moħbi staħba u l ngħidulna pufti u l-mendi lesbjana x'kellha xar qasir u kienet hemm ġifieri dak it-tip. Imma ġifieri ġilidna. Iġġilidna d-divorzju, għat-trans, ġilidna bizemmi, għal biex nisma jibqax ta' droga ma jibqax imorru l-ħabs, iġġilidna drittijiet kollha. U jien proud li kod dejjem parti minn daw il-ġilidiet. Umbagħad, se noqtolhom biex laqas ikunu jistgħu jgawdu jew jużaw daw id-drittijiet, ma tagħmilx sensu. Dak huwa dritt li niġġieled għalih biex ikunu jistgħu jkollhom id-drittijiet l-oħra. Ma nistax jiena. Ma nistax ġalija ġifiri, ma nistax nifhem kif tista' tkun favur. Sakemm dejjem ma tkun se tmut il-mara x'hemmhekk hemm raġuni valida. Kważi qas tiġi abortu dak tiġi. Hija xi ħaġa f'moħħi dik id-terminazzjoni hija xi ħaġa differenti li. Le mhix abort dik, hija self-defense u hekk titgħidlu self-defense inti qed se tkun. Anke għax probabbli l-mara tmut xorta. Tarbija tmut xorta jekk tmut l-om probabbli tarbija tmut xorta. U ġifieri in-nies ta' favur l-abort konvenzjoni kont għandi kif bira kont f'dibattitu fuq l-abort l-università, nista' ma jirrispondux dil-mistoqsija, mela inti għandek dritt il-mara fuq ġisimha. Ejja li naqblu. Li ma naqbilx għaliex għandek dritt fuq ġismek, okej, imma dik għandha post fejn mhux ġismek hemmhekk hemm ġisem ieħor, hemm persuna oħra. Imma ngħidu li naqblu magħhom. Imma bad tistaqsihom, meta jieqaf dak id-dritt? Ma jirrispondux ta'. Għax dak id-dritt suppost jibqa' sakemm ikollha 9 xhur tqala di. Mhux hekk. Inkella kif se tgħidli wara 3 xhur da dritt jieqaf, mela mhux dritt xi dritt hu da. U mbagħad anke kemm huma vili, ġifieri min jgħid 3 xhur, min jgħid. Pereżempju qed jgħidu l-pinnoli. Nafu li ta' 12, mhux ta' 12, ta' 8 ġimgħat il-qalb tkun diġà tħabbat. Ġifieri inti tibla dawk il-pinnoli. Qed toqtol persuna ta' wkoll li għandha qalba qed tħabbat. Qed tqabbad qalbek. Imma ovvjament inti mhux qed tara u taqbad u tibla l-pinnoli. Tajjeb? Ġifieri
U min jgħid xarej, u min jgħid 3 xhur, divvintawa maħna daw ġifieri. Il-bniedem u xjenza ġifieri mill-konċepiment u inti għandek ħajja, full stop. Hemm xi xejn toqgħod targumenta iktar, u għandek tuħu ħsieba dik il-ħajja u tgħinha biex titwielet. Mingħajr ovvjament ma tħsara lil-lom. Kien-lom qiegħda f'xi forma ta' periklu, u mbagħad bil-forsi kollok toħroġ it-tarbija anke mhux se tgħix. Għax hekk jiġri fil-fatt. Imma diġi firet jgħidu, meta ma jgħidu, li tista' tkun 8 xhur tqala, meta int għandek il-baby f'format jista' jitwielet fil-fatt il-baby, u tista' tidħol u tifkaw ġifieri. Di bis-serjetà ma ġifieri. Ġifieri tagħmel sens xahar qabel tista' toqtlu, xahar wara kif tloqtu omiċidju. Ġastax ma kienx għadu kif ħareġ. Ma nafx biex ta' Għax jgħidu għax m'hemm self-awareness. Meta toħroġ għandek self-awareness, ta' sen għandek xi self-awareness. Ta' ġimgħa sakemm inti tintabaħ li għandek identità. Xi 18 months. Xi sentejn. Sakemm inti tintabaħ li you are a self separate. Allura dak sa sentejn nistgħu noqtlu ġifieri għax mhuwiex self-aware. U jekk jitwieled xi ħadd diżabilità li m'għandux x'ismu, nistgħu noqtlu ħanka meta jkollu iktar snin għax jibqa' mhux aware. Alla ħares, u dawn aħna naħseb nkunu qed nilagħbu Alla żgħar, Alla ġista tifhem li trid ġifieri tan-natura. X'taħseb li hu Alla? Imħabba. Temmen falla inti ġi temmen li Nemmen falla li hu mħabba ġifieri. Temmen falla li hu mħabba. Li ġifieri m'għandux infern żgur, għax kieku hemm l-infern. Mhux imħabba. Tistax tħobb u tisfaxħat l-infern. Nkella għandek kondizzjoni. Tista' tħobb mod selettiv. Le, ma tistax tħobb, mhix imħabba. L-imħabba selettiva mhix imħabba. Jien ma ħobbx il-kulħadd pereżempju, ma ħossniex enlightened biżejjed illi ngħid nħobb il-kulħadd. Berba min-nies li vera qegħdin qalbi. U xekku dejjem ikollok dawk in-nies iktar għal qalbek mill-oħrajn. Imma l-imħabba tal-infern, jekk hemm l-infern, hija mħabba bil-kundizzjoni. Inħobbok jekk inti tajjeb. Inħobbok jekk in ma minx dawk li ngħidulhom nubiet. Inħobbok, jekk Alla huwa mħabba, inħobbok full stop. Dasek. U tant inħobbok illi tista' toffendini kemm trid. Għax mhux se nibgħatek li umba tal-omrok, immaġinadi, tista' timmaġina xi ħadd li jħobb jibgħatek x'imkien b'kastik għal-omrok, mistax ikun. L-infern jew ma jeżistix. Għalfejn taħseb żviluppajni għajk bħala bnedmin. Għax il-Knisja għandha bżonna. Il-Knisja għandha bżonn l-infern biex tbeżza lin-nies, sfortunatament, issa naqset biex nkunu fair. Għandha bżonn biex tbeżza lin-nies. Kellha bżonn żgur. X'qed tipprova tinċentivhom li jagħmlu n-nies? Kien hemm żmien meta kienet tinċentivhom anke li jagħtu għall-flus qabel imuvtu biex imorru l-ġenna flok l-infern. Ereżija kbira li inti tmur il-ġenna skolt kemm ikollok flus jew kemm tħallilhom. L-indulġenzi. L-indulġenzi. Illum m'għadix ġifieri dik illum. Illum laqgħet għadu jeżisti l-limbu. X'taħseb imma hekk fuq knisja li matul iż-żminijiet tibda taltera il-partijiet tal-istorja tagħha u tibda. Importanti li taltera u importanti li taġġorna ruħha. Ma din mhux suppost għandha li qed fuq il-kelma tal-Alla li speċa hija kelma eterna dejjema u ċerta. Biex dik ir-reklam dejjem hekk kien. Jekk u hekk ġifieri mi ma naraħħix bħalek. Jien naraħ il-Knisja tevolvi, il-Knisja rridu ngħidu li għaw Malta u anka fid-dinja ma jien nitkellmu fuq Malta hija l-iktar għaqda li tagħmel ġid, speċjalment mal-fqar, l-iktar għaqda li tagħmel ġid mal-ħabsin, l-iktar għaqda li tagħmel ġid mal-indikappati, mal-disabilità, skużani, użajt kelma ħażina, l-iktar ġid li tagħmel mal-immigranti, l-iktar ġid li tagħmel mal-fqar, mod ġifieri prattiku u vera mhux bil-prietki. Il-Knisja għal-ħarsik ma jkunx hawn il-Knisja. Il-Knisja għandek il-qassis, l-ek iċemplu f-seteta fil-ħodu għax missirek għet imut jiġi u jgħamil l-organizma. Għandux overtime. Emissorijiet bħalissa għat li nitkelma tieħdu ħsib it-tfal. Illi mandomx parents, jew l-parents kellhom itu għam mek, jew l-parents huma drogjati. U ħadhom l-om il-gvern u għamilu tafaxħom. U ħadhom, għaxan kalklim li nużandod, u ħadhom ġol homes. U emissorijiet għat jieħdu ħsibhom. U daw is-sorijiet ibatu ħafna għaliex immaġina kinti, u daw issa saru flets, m'għadhomx iktar istitut daqsiex, flets joqogħdu 6 u hemm din is-soru
Di biex tiġi ġenitur, wara sentejn 3 snin li it-tifla sar tħobba parti minnek toħodha. Daw kollhom sim ta' qalb kbir, daw sorjiet imma għax iħobbu bla kundizzjoni tfisser jien inħobbok. Anke jekk jiġu biex joħduk. Jien inħobbok anke jekk naf li mhux se tibqgħu. Min issa nibża nħobbok u nħobbok. Taħseb li setat kienet aħjar meta jiġu għal ħwejġ li għandhom xaqsmu ktar ma' drittijiet ċivili, il-mod kif interaġixxu ma' l-omosessuali, per eżempju. Qed jevolvu wkoll tu bifer, qed jevolvu jien niftakar l-Arċisqof kien f'Xarabank u kien hemm Felix Busuttil dak iż-żmien kien se jiżżewweġ u li l-Arċisqof qallu live dak kien qallu jien se niżżewweġ se nistiednek inti tiġi. U l-Arċisqof qallu ċerimonja naqbiża imma l-festa tat-tieġ inkun miegħek, nifraħ miegħek. Evolviment da ngħidlu le. Sintendi, kif jitkellem 50 senilu. Eżatt, il-Papa kif jisar jitkellem illum anke fuq l-omosessuali, fuq l-Arċisqof l-aħħar ċejt li assis għandhom jiżżewġu ħaħ pożizzjoni, evolviment kbir. Jiena li ma naqbilx huwa jekk, dejjem jekk, u għandi feeling li hemm partijiet minna li vera li se ngħid, illi fl-iskejjel jitalmu fid-direzzjoni tal-reliġjon, per eżempju, li raġel u raġel, jew mara jagħmlu sessu jiżżewġu, eċetera, bejniethom huwa dnub. Fuq tfal żgħar dal-paroli l-għandu jsir b'nodu jgħidulu l-tifel jew tifel minti jista' jkun la mara u laqas raġel, dal-paroli m'għandux isir naqbel, però laqas għandu jsir paroli illi dak dnub. Għax inti tista' tkun qed tgħidlu li hu riżultat ta' dnub dak it-tifel għax għandu missier u missier jew ommuhom. Insaqsi pereżempju x'qed jgħalmuhom Ma jsir jingħadu daw l-affarijiet li għadhom jingħadu fl-iskejjel. Nispera li le, jien ma naħsibx li le. Jiena smajt minn jgħidulhom li hu dnub, però ma smajtx m'għandix riċerka li turi fejn l-istess l-iskola Musulmana. Jiena l-imam dal-imam b'Xarabank investigajtu meta jkollhom il-moskea. Kont batt nies biex jgħidu jaraw x'inhu jgħid. Fi żmien jiġifieri terrorizmu u nista' ngħidlek Kien jaf li qed tibgħat nies. in-nies? Ovvja li ma kienx jaf. Ġifieri inti tibgħat nies li kienu undercover. Undercover. Okay. U qatt ma smajni jgħid kelma jekk mhux fuq il-paċi. Tru pjaċir. U dik għandha tkun investigata meta jintaqgħu, ma nara xejn ħażin li tkun ċert illi m'hemm xi grupp bħalissa jintaqa' tajjeb biex joħloq Jipprolifera l-vjolenza. Il-vjolenza, per eżempju, l-insiru radikali u dal-affarijiet kif ġara pajjiżi oħra. Donu attenti. U l-istess, rridu naraw x'qed jiġi. Jiġifieri l-Ministeru tal-Edukazzjoni dejjem jagħmel standard illi dawn l-affarijiet, tkun li ma skola tkun, dawn l-affarijiet ma jingħadux. Inħallu tfal inkellmuhom fuq affarijiet oħra. U ħallu tfal jkunu tfal. Tfal, u daqshekk, u ġifieri m'għandix għalfejn noqogħdu ndaħlulhom f'rashom li jista' jkun law mara u laqqas raġel. Laqas indaħlulhom f'rashom ma li hu dnub. Jien naħseb dik il-konverzazzjoni trid issir feta fejn Mela, mbagħad meta jikbru jisiru adolescenti u jistgħu mbagħad jistgħu jiddiskutu u jagħmlu li jrid. U jista' jkun ukoll li daw it-tfal qed iħossu diġà xi ħaġa ġo fihom li tgħidilhom li mhumiex pereżempju ma jħobbux il-girls jew l-boy jista' jkun hemmhekk diġà tibda tiżviluppa ħafna drabi jgħidulek il-11-12. Dak tkun qed tgħidlu li hu dnub issa laqqas li ommu jew missieru dnub, tgħidlu li hu qed jagħmel dnub jew se jagħmel dnub, mentri kif nafu. Jekk temmen falla, dak Alla ħalqu ta' wkoll. U ħalqu kif inhu ġifieri. Id-dritt Madonna li tgħid li hu dnub. Ġifieri għalik Alla huwa l-imħabba. Huwa mħabba. Huwa mħabba. Daqshekk biss, mhux hekk ta'. Nasib fundamentalment naqbel dwarek. Għandi jaw kanzunetta li jekk nittermina Alla ma jħobbokx, Alla huwa l-imħabba. Insomma, litra ta' mħabba. Sħabi kienu jħobbu idoqqu ili u ġis jifqu Alla ma jħobbokx iwaqfu l-jem. Kemmi tajba di jista. Il-pjaċir li tagħmel il-mużika
Huwa xi ħaġa li nħoss ħafna n-nuqqas tiegħu. U aħna wkoll biex nilaba tal-priedka, però aħna wkoll importanti li nħobbu li ġurġin. Dik ma tfissirx imma li ma nargumentawx ma ġurġin, għax nħaltuhom il-paċi jekk ma niddiskutux u ma niġġildux fuq id-diskussjoni, dik tkun paċi ta' ċemiterju, ġifieri kulħadd wieqaf, kulħadd siket, u ma jitkellem. Għandna jkollna ġlied kbir bejnietna, nargumentaw, nimmeru l-xurxin u niġġildu u najtu hekk hemm bżonn. Imma xorta nibqgħu nħobbu li xurxin bħala persuni. Naħseb jekk dal-podcast kien xi ħaġa kien xhieda ta' dil-istqarrija li għadek kif għamilt issa. Nixtieq insaqsik naqra hekk mistoqsijiet li iktar għandhom x'jaqsmu mhux mal-persuna pubblika ta' Peppi Azzopardi, imma mal-persuna Ġifieri komplu. personali. Għajjejt Le, le, ma id-dejja qabżitlek. Le, naħseb in-nies qabżitilhom mhux. Le, xejn, le perswas li speċa jekk jixtiequ jaraw f'żewġ biċċiet, jekk jixtiequ jifqu ma Inti sfidajt dak li dejjem kon ngħid jiena 23 sena fil-qosor. Ija, però jiena bħalmat l-ek naħseb hemm bżonn ta' żewġ formi. Ma jien ma kontx nemmen f'di. Issa nemmina. Ngħid il-verta qasi ma kont nemmen f'di. Issa nemmena. Emmina ġvera. U ħadmet. Emmina ġvera. U jiena ġi kien hemm podcast, kien hawn il-Patreon saw. Kien hemm min qed jgħid rat darbtej xi puntata, anke jien ġieli rajthom darbtej u 3 darbiet. Darbtej żgur, 3 darbit kważi kollu. U mhux wieħed u 2, ġifieri. X'fenomenu dak hu? Fenomenu interessanti ħafna. Jien naħseb li hemm xi ħaġa sagra kważi fl-idea li tnejn in-nies jiltaqgħu u jagħmlu l-almu tagħhom biex jesponu kemm jista' jkun minn dak li jafu, dak li jħossu u li tagħti lill-pubbliku jew lill-komunità l-opportunità li tkun xhieda ta' dan l-iskambju, naħseb li dik hija ritwal antik illi x'imkien baqa' fid-DNA tagħna u li l-podcast mingħajr ma jaf qed jaqdi dik il-ħtieġa minn żmien il-Griegi, minn żmien il-Griegi. Kienu jintaqgħu li inventaw id-demokrazija mhux hekk? Ekku, il-Griegi. Ħanajt storja kurjuża fuq il-Griegi li smajt dal-aħħar waqt li kont qiegħed fejn kont Brussels u kont qed nisma' podcast. Għax kien hemm dal-aħħar kien hemm dan id-dibattitu insomma l-Amerika jekk għandux ikun hemm l-omosessuali fl-armata. Però mbagħad smajt podcast li kienu qed jiddibattuha. U xi ħadd qal isma' intom tafu li l-iktar armata feroċi tad-dinja fl-istorja tad-dinja kienu omosessuali apposta, kienu jiġu engineered li jkunu omosessuali, kienu l-Spartans Griegi li da kienu jwerru l-kulħadd. Daw x'kienu jagħmlu? Meta inti jkollok isu 12 sena, jibatuk fl-imwarrab sewwa, ġifieri inti l-ewwel esperjenza tiegħek ta' tifel biex issir raġel jibatuk fl-imwarrab u titfendi għal rasek inti. Jekk tgħix għal sentej, u mbagħad iġibuk lura, ġifieri hemmhekk qed ngħidu ġifieri tiġġieled mal-volpi, tiġġieled għandna ma' kull xorta ta' annimal, mal-kesħa, għandna tissib xtiekol jekk ma kienx pjantaw tivvalenak u bqajt ħaj. Għamil dawk is-sentej, mbagħad jagħmlu lek ħafna testijiet oħrajn li qarbuk dejjem iktar lejn il-mewt jew ħalluk mejjed. Fl-aħħar ta' kollox, ir-rebħa tkun illi ta' xi 14-15 ituk boyfriend. U jtuk boyfriend biħsieb għalfej. Biex inti meta tkun qiegħed fil-kamp tal-battalja, inti qed tiġġieled ma' ġenb il-boyfriend tiegħek hawnhekk kulħadd boyfriends kienu. Allura inti ħad tiġġieled b'mod ħafna aktar feroċi sal-mewt għax inti l-dat tħobbu. Sa dat tħobbu da huwa l-ħabib intimu tiegħek. U allura kurżità ħelwa hija li l-armata tal-Spartans kienet komposta kważi interament bl-omosessuali. Insomma, storja kurjuża. Ma ħammor lura għalik issa. Tista' tgħidli inti ir-relazzjoni tiegħek miegħek innifsek għax inti għandek persona pubblika kbira, probabbli għajr xi politiċi inti l-iktar persuna popolari f'Malta. Però issib ħin biex titkellem miegħek innifsek u kif titkellem miegħek innifsek jekk issib dak il-ħin. Le, nsib ħin nitkellem miegħi nnifsi ħafna nsi. Kif nitkellem miegħi nnifsi? Inti sever miegħek innifsek, inti klementi miegħek innifsek. Normali nitkellem miegħi nnifsi
Fis-sens ġili nirrabja li hija nnifsi, ġili jiddispjaċini, ġili nħossni kuntent u ferħan li għamil xi ħaġa. Fimt? Jitkellem ħafna miegħi nnifsi. Bil-fors, naħseb kulħadd jitkellem miegħu nnifsu. Nasab, min jitkellem miegħu innifsu b'mod inkonxament, ħanisaqlek. Inkonxament, u mhux hekk mhux- Inkonxament, isu imma mbagħad hemm min fittex il-ħin li jpoġġi bil-qiegħda fuq il-poltruna u joqgħod Jaħseb, jomot ġara issibu hekk dal-ħin. inti jinsibu dak il-ħin. Tfittxu s-silenzju. Jiġi, ħafna. Umbat xi kultant nittrasferix ġo poezija. Taf li di written ermijak. Ma l-aħħar darba l-ġejta u kontat li ma hobbiex il-poezija. Pero reċentament ma nafx ġara u jisu bdejt nsib ħafna iktar ħiddem medita u bdejt nikteb wara l-meditazzjoni u bdejt nifhem iktar il-poezija x'inhi. Li qisha hi huwa Stqarrija. Arija mis-subkonx, mill-parti ta' moħħok li mhux konxa, li mhux qed tipprova tikkontrolla l-affarijiet, issa tibda tferra xi ħaġa li ġejja l-ispirtu tiegħek hija kelma fjakka. Imma sirt napprezza ħafna iktar il-poeżija mill-aħħar darba li ltajna jien u għed. Għalfejn taħseb li inti daqshekk popolari hemm? Naħseb li għax kapaċi nikkomunika. Min fejn ġid il-kapaċità? Dejjem kellek meta kont żgħir? Ġifieri intuittivament kont kapaċi tikkomunika. Però ta' Mbagħad ovvjament tiżviluppaw ġvera u titgħallem biż-żmien u titgħallem kif għandek tikkomunika jiena studjajt it-teatru Malta u barra minn Malta, ġifieri dik ukoll nitni nifhem komunikazzjoni, studjajt l-Università tal-Komunikazzjoni, soċjoloġija, political science, ġifieri taħlita ta' dawn l-affarijiet kollha. Ġifieri għajr li kont kellek b'mod intuittiv. Għalli tifhem kif tikkomunika kellek ukoll spiex ta' fimt il-kundizzjoni tal-bniedem qisek kważi u kif il-bniedem fit. U biex ngħidlek il-verità, jien l-iskola kienet iddejjaqni ħafna ġifieri. U ngħidlek din l-istorja ma ngħidx jiena kont ignorant kieku kellek tara fil-perspettiva, kont ignorant ma ngħaddix mill-eżami, għajt Peter. U dejjem kont inkun inkazzat li jkun hemm il-Prize Day u jiena qatt ma kelli ċans nieħu prize kif qed ngħidlek. U kien hemm prize day u ma jmorru biss dawk li jieħdu l-prize. U dejjem kont ngħid imma kif il-madon fien nista' nkun f'dik il-prize day kienu jiġu juru għall-kodba li ħadu. U kont ktibt kont ġiġaġi ta' xi ngħid ta' qed ngħidlek. Kont ġa nikteb u kont ktibt play qasira. Nagħmluha jien u ieħor. U mort għand is-sur Mastu da jinjorani beda, ngħidu għandi dil-play, nixtieq nagħmilha fil-prize day. U darba sibtu mal-Ministru, l-Ministru Mast. U għalla voli kont għadni zaħirat, ħsib, t-tek najdlu issa da, u sajtajjarni. U kima tatlu sur Mast, tatlu nistan kelmek, ftit għalli għatlu għax, ħabba dik il-play. U li għallu da jikteb il-play, allura f'daqqa għada. U zgur sa namlu għaf il-Prize Day, u da, insomma, u minnem għamilna l-play. U di kienet ġifiri fenomenali, ġifiri ċabċib lajna jenu da t-tifel. ħafna ikbar minn daw kollha li taraw għal-kodba u għal-prizes u Is-sena ta' wara s-sur mażġi li biex nagħmel play. U jien kontatlu nagħmel play ta' tifel tal-laqqas temmen. Għadlu però nagħmlu għall-iskola kollha ta' mhux għatfall tal-prize biss. Għalli fejn nagħmlu, jien kont immur l-Istitut Kattoliku nara l-plays. Kont immur waħdi għandu pjaċir naraw. U għadlu l-Istitut Kattoliku. Għalli San Ġemplu nipprova u għamilna play l-Istitut Kattoliku. Li kont ktibtien u d-dirġajt bat-tfal. U bad bil-mod il-mod. ħadd l-ewwel prize tielet sena li kien l-extra curriculum activities. Li probabbli ħolqu ħalik. Le, ma ħolqux kien jeżisti. jeżisti. U mbagħad għadda żmien ċempil li s-sur Mast għalli isma' li dis-sena flok il-Ministru nixtieq tiġi inti tippreżenta iċ-ċertifikati. U hekk ngħid minn dak it-tifel. Ma kont immaġinajt li mmurġo Prize Day, u nuħu prize, biċċajt il-raġel, nqassam il-prizes. U nemmen li dik hija talima importanti għal kulħadd, mhux għalija, li hija li inti ssib dak li taf tagħmel. U għamlu.
kulħadd jaf jagħmel xi ħaġa speċjali, kulħadd. Nista' naċċerta kien li kulħadd. Siba dik, għamilha u tirnexxi. Da se fuq dik il-nota ta' ħafna motivazzjoni u ispirazzjoni nistgħu naqbdu nitfgħu naqa' violini jekk taħta. Ħansa domanda jien nista' nkun naf għalfejn bla headphones. Kont tasbu li ma nismax. Raġuni hija biex inkomplu namplifikaw dan is-sens illi speċa d-dinja maqtwa qegħdin jiena u inti Image tajjeb da. U issa saret parti wkoll minn meta noħdu lek ir-ritratt taf kif bil-mikrofon, bil-headphones, dak il-ħajt warajk. Ekku, dil-Madonna. Il-Madonna, din l-umanità. Ija, l-umanità, bravo. Il-Madonna u l-qahba, biex ta' l-umanità kollox trid. Min mhux ħati jitfal ewwel ġebla. Billa. Mela, nadu għal-patruni jistaqsu. Can we take a small break ta' peers request? Okkupajt li ħajti. Ma jimx tagħmel. Break. Ma break qasir tax. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dual plug-ex switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità li jgħinuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew nkella fuq iss.com.mt. Il-patruni jistaqsu ara naqa' Itteħ kemm ittieħ? Jibqa' kif inhu. Iva hija xempilti jiena biex nixxewi. Tal-blieħ il-mandolina. Ma insellu hawnhekk lil Bambinell li qed hawnhekk qrib tagħna. Xana Bambinell. Miġub lilkom minn Quick Fix fejn inti tista' jekk tkun landa u tħobb twaqqa ħafna l-mobile tipproteġih u għal daqstan tista' twaqqaw kemm trid, ovvjament fuq wiċċu sewa jekk twaqqaw fuq sormu tipo tough shit. Imma la darba id-daqqa tittieħed fuq l-iskrin ma jinkisirx huwa indistruggibli. Quick Fix. Il-patruni jistaqsu, mela, issa taf kif taħdem dil-bicċa. Naħseb l-ewwel darba li kontaw ma kienx hawn il-patruni jistaqsu, kien għax xi quick fire round xi ħaġa u xejn. Kien hemm domandi qsar. Esa domandi osra għatma, ditta domandi osra għatma rnexxil ġiex, imma jiena kurjuż, x'imbagħad jgħidu li kienu jgħidu li Iva, imma għalfejn Iva, imma naqbilx. Insomma, mela, anonimu. Madonna mia jgħanu. Mela. Jekk l-elezzjoni hija korrotta, jien irrid li jkolli dritt li ma nilabx. Ma l-elezzjoni mhux korrotta, nkunu preċiżi. Da tisaqsu lilek. Naħseb lilek qed jgħidu li jekk l-elezzjoni il-logħba u jien ma nilabx, jien il-logħba nkun ħassarta minkejja dan kollu inti xorta tibqa' tgħid li għandi nivvota. Dik hija l-mistoqsija. Ma nafx kif u jina postok kif ninteraġixxi maħħazad. Nasib kif kont se tagħmel inti ngħidlek, l-elezzjoni ġifieri korrotta. Ma nasibx li l-elezzjoni bħala proċess huwa korrott. Forsi qed jingħad illi kif huma mqasmin id-distretti ma jippermettix minħabba l-gerrymandering illi jkun hemm it-tielet partit. Naqblu. Ma li hija korrotta li fis-sens li l-partiti b'xi mod qed jilagħbu bil-voti, le? Għax importanti ngħidu di importanti illi il-politika mhix maħmuġa. Hemm nies ġo fiha li huma maħmuġini, ma l-politika hija missjoni. Literalment missjoni, illi ħafna nies jilqu l-jobs b'ammonti ta' flus fenomenali biex jitlu fil-politika. Nikonkorri fis-sens li il-politika għandha ħafna potenzjal ovvjament li tikkorrompi ruħha għax hemm il-poter u hemm il-flus u hemm ir-riżorsi u fil-verità dak il-potenzjal jeżisti. Però sta għan-nies ta' rieda u kuxjenza tajba li jkunu parteċipi iktar fil-politika sabiex di tal-idea tal-kollha l-istess.
nixtieq nisottolinja li ma nissottoskrivix għaliha. Mela, il-Bambinell l-ewwel net proset tal-poddata u naqbel ħafna mal-idea tiegħek u nagħmelak li m'għandekx biża' tesprimihom. Nixtieq nifhem iktar meta tkellem dwar il-kapitaliżmu. Jien nemmen li qegħdin f'mument li hawn l-iktar opportunitajiet li wieħed jista' javvanza fil-ħajja. Nixtieq nkun naf x'taħseb dwar persuna li beda negozju, kiber fin-negozju u bil-profitti jkompli investi fin-negozju u jimpjega ammont kbir ta' nies u jkollu il-poter li jgħin ħafna iktar nies. Dak xiġi għalik kapitalist? Huwa kapitalist. Mela, huwa kapitalist, pero beda b'mod umli ħafna u hemmhekk ma narax kapitalist u li kollok il-ħadi. Però jiena nemmen li once li mbagħad tikber, nemmen li l-lieħ li qed tagħmel qed tagħmlu minn fuq dar il-ħaddiema. Mhux hekk qed tagħmlu? ħallik tlesti. Neħi il-ħaddiema m'għandekx lieħ. U jekk il-ħaddiema tneħħilhom min jimpjegahom ma m'għandhomx ġob. Laqqas, mhux vera, laqqas. Interament huwa vera. Il-mument li jibdew jalqu l-kumpaniji, l-impjegati m'għandhomx min ħaddimhom. Jekk jalqu kumpaniji għal bżonn tal-kumpaniji, però ma jitlux hemm. Le, ma jistax ma jitlux hemm. Huwa hija relazzjoni sembiotika hu. Le, imma jiena biex nirrispondi lill-Bambinell. Tajjeb, għax sa mistoqsija vera interessanti. Il-risposta tiegħi meta l-kumpanija kibret, hemmhekk għandu jinqasam riħ jgħidulu sharing tal-profit sharing jgħidulu. U hemmhekk ma tibqax iktar sistema kapitalista, għax issa l-ġid li qed joħolqu l-ħaddiema mal-proprjetarju jew mad-diretturi qed jinqasam bejn in-nies kollha li qed jipparteċipaw. Dan huwa l-patruni nistaqsu ta' Peppi Azzopardi, allura ħanaraf nirregola ruħi, però għandna il-Bambinell li jixtieq jidħol hawnhekk u jagħmel l-intervent tiegħu u nerġa' nsaqsilu mistoqsija fuq li qed jgħid. Follow-up question. Follow-up question. Ġurnalista huwa. Għaliex jgħidulek Bambinell inti. Ila minn meta kelli naħseb xi żied snin, għax kelli xabi nokli u kienu jqabluni mal-Bambin. U għax ħelu ħafna wkoll. U għax gustus, Issa, bl-istess raġunar, ġifieri xiġi taqsam il-profitti kollha biex niftehmu. Kollha biex mhux commission base, mhux ittihom percentage żgħir. Jien kifat il-kooperattiva. Ma mbagħad taħseb li bil-competition, eżempju ħansemmi tiġini f'moħħ, eżempju Nokia, għamlet ħafna profitti. Ma qasmitx il-profitti, imma xorta fallit. Allura kieku taqsam il-profitti fallit ħafna qabel. Min għallek? Min għallek li jek taqsam il-profitti miex inizjattiva tajba biex ma tfalli? Kun hawn nies li mhumiex bħal kulħadd għandu l-skills tiegħu, ħajkun hawn nies li ma jibix l-intrigu li jaħseb f'innovazzjoni li jibda business. Imma inti taqbel biċċa bil-argumenti għaj li huwa importanti ħafna. Jien mhix qed ngħid li kulħadd għandu jkun l-istess paga. Mhux qed ngħidlek. Jien qed ngħid li inti Bambinell għamlu mod li kabbart il-business tiegħek u għandek bitejruh issa jaħdmu miegħek. Mela. Inti in-nies tħallasom, jitħallsu skont xi jagħmlu. Inti jkollok l-ikbar paga. Id-direttur. Paga it-tlet darbit daqs. Jiena jekk qed nitkellem. Tieni ċans, jiġifieri hemmhekk jien nagħmel distinzjoni bejn x-xogħol tiegħek u jien inkun skrivan x-xogħol tiegħek. Però fl-aħħar imbagħad meta hemm il-lieħ li sar bis-saħħa tiegħi. Bis-saħħa tal-kennies u bis-saħħa tiegħek. Eżatt, naqbel, Naqsmu equally. Inti jien ħanitkellem. Tajli minn fiex investejt, jien investejt li mhux apparti hekk, inti ma tistax qatt taqsam il-profitti kollha, inti terġa' tagħmel invest. Le, dak jagħmlu. Le, żgur. Le, tagħmel investiment ukoll. Jien nista' ngħid tagħmel 20 sena. Le, għalhekk hemm regoli ċari fil-kooperattiva kif anke dak l-investiment li tagħmel ikun tal-ħaddiema wkoll. Għax ikun ġej mill-lieħ li flok qasmuh, mela jiena fl-aħħar ħadd 50,000 lieħ. Imma niddeċiedu bħala kooperattiva li 25,000 minnhom se ninvestuhom f'apparat, dak l-apparat ikun tiegħi wkoll. Għax ħadthom il-flus ta' lieħ li qsamna flimkien. Bħal miż-żewġin, meta tiżżewweġ, dak kollu li taqla fiż-żwieġ, jgħidulkom hija dell-akkwisti. Huwa tagħkom it-tnejn. Aħba li bakem ma naqbilx, imma il-patroni jistaqsu. Mara, jew. Ammur Il-patroni jistaqsu ta' Peppi, ħatmur tabbad bibiħor. Mela. Tara Peppu kif jitrattaw. Abbus frenat, bis. Mela.
Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jett nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Għafa sabru. Robert Formuza, 1. Kif tara l-identità tal-ġens Malti tinbidel bil-bidliet fid-demografija li qed iseħħu b'tant ħeffa dal-aħħar ftit snin? Meta tikkunsidraw ukoll li l-Malti diġà jbati b'sens ta' identità jew kunċett ta' xi tfisser li tkun Malti. Il-mistoqsija ċentrali hemmhekk x'taħseb li jeżad? Isu inkwetat li tiġanna inferiority complex fuq li tkun Malti. Li ma nafux is-sens identità xana, bid-dibdiliet li qed isiru kif qed nifhem sewa, bid-dibdiliet li qed isiru qed issir iktar perikoluża li ma tkunx Malti. Sewa. Jiena risposta tiegħi ma ninkwetax kieku fuq dawn l-affarijiet għax l-importanti li inti bniedem. Jiena li m'hemmx identità fil-verità. Identitajiet ta' bniedem. Ma ninkwetax toqgħod ngħid għax jien Malti għax jien Arbi għax jien Ingliż għax jien Taljan. X'jagħmlek Malti? Ma jiena ma naqbilx. Strangely enough. X'jagħmlek Malti? X'għamilni Malti, naħseb il-fatt li twilitaw, naħseb li l-influenzi tal-Kattoliċiżmu pereżempju. Ma tistax tkun Malti u tkun l-Awstralja, twilit l-Awstralja. Tista' tkun Malti tal-Awstralja u hekk. Għax inkont l-Awstralja. Tista' tkun Malti tal-Awstralja. Hemm nies Maltin iktar li jekk titgħidilhom Maltin iktar milli hawn. Jiddependi x'tiddefinixxi bħala Malti sewwa. Twilit Malta. U dawk li qed jgħixu Malta ma jistgħux isiru Maltin. Dawk li qed jgħixu Malta jistgħu jsiru Malta. Pereżempju, Somalu li twilet Malta pereżempju. Il-Kusi li kienu 13 sena. Jista' jsir Malti. Mela m'hemmx għalfejn titwilet bħal. Le, mhux qed ngħid. Lex inti jekk twilit Malta mela allura. Le, ma inti tistaqsi lili, John, lilek x'jagħmlek Malti. Sewwa. Naħseb li kolli ngħid biex ta' jekk ikolli niddistilla il-fatt illi jiena l-ewwel net qiegħed taħt il-kappa leġislattiva tal-Istat Malti. Li jiena nitkellem il-Malti naħseb li tarrafni però mhijiex esklusiva għax naf nies jitkellmu bl-Ingliż li huma Maltin li għandi li huma bnedmin ukoll. X'nuha? Li huma bnedmin. Imma ġifieri xorta naħseb illi ċertu identità nazzjonali naħseb li hija healthy li inti jkollok appartenenza ma' nazzjon u nispjega għalfejn. Mela jiena naħseb illi storikament il-bniedem dejjem wessa iċ-xrieki ta' xi tfisser li min huma n-nies tiegħek sewwa mela fil-bidu konna flerin u inti kont tajt in-nies tiegħi huma l-familja tiegħi daqsik. U mbagħad dawk il-familji bdew jingħaqdu naqra ma' xulxin u joħolqu tribu. Mbagħad mit-tribu morna għall-villaġġ, mbagħad mill-villaġġ morna nazzjonijiet, mbagħad min-nazzjonijiet morna Nazzjonijiet Uniti u min-Nazzjonijiet u dejjem speċa żdied saf tul iż-żmien dejjem l-iskaluna żidna skaluna oħra. Però minkejja li dejjem żidna dawn is-saffi ma fissirx illi għax jiena issa mill-nies huma il-familja tiegħi u l-kinship group pereżempju l-identità tiegħi ta' missier waqfet, le, jiena issa għandi jiena missier ukoll parti minn dan il-kinship group, ukoll jiena mir-Rabat, ukoll jiena Malti. Biex ta' huma ħafna dimensjonijiet tal-identità illi jarfu lil dak il-bniedem kif għandu jiġi pruv, kif għandu jinteraġixxi ma' gruppi differenti ta' nies. U allura naħseb li minkejja li naqbel miegħek ġifieri jiena ħossni bniedem u ħossni parti mill-kollettiv mill-proġett uman, però naħseb li kull saf xorta għandu ċertu importanza, inkluż li jiena ħossni parti minn-nazzjon. Tajb, next. Ma taħseb. Għax li għat ma konvinċex la li għazil mi għat jisma. Għalfejle. Għax jien naf nies. Li għadin fil-istaffa jom nafxin tajt li ħloqt. Jiena ħloqta. Le, għoret inħolqot u l-nis ta' qabel. Tajjeb,
Inti tħoss li int missier? Iva. Ma jfissirx li għax inti missier u għandek dik il-parti fl-identità tiegħek ma tħoss li inti wkoll parteċipi fil-proġett uman. Sawet ngħidu? Le, Da waħda dik ma xejnitx il-fatt li le, inti le, le, missier. imma jien missier differenti minnek, bħala missier. Ma missier. Imma dik il-parti tal-identità inti tintegra. Inti ir-raġel ta' Mendi, iva, dik hija parti mill-identità tiegħek. Issa qed ngħidlek inti Malti, hija inti Malti. Hija bħal kull raġel ieħor fid-dinja m'hemmx għalfejn. Ukoll inti parti għandek dik il-parti tal-identità kollha. Il-Malti fejnu l-Malti, s'issa kull met kollu jista' jkun Ċiniż. Le, eżatt, iċ-Ċiniż jista' jkun Ċiniż. U jħoss li raġel huwa ta' parti, ċinka. uħoss li huwa parti minn dik il-kultura. Issa, X'kultura? il-kultura Maltija, il-kultura parti minn din il-komunità, il-fatt li jisma jiena nejx f'dan il-territorju, jinteressani li dan il-territorju jimxi l-qoddim, jinteressani li dan il-territorju nipreservaħ fejn bżor, nipreservaħ nkun progressiv fejn nkun progressiv, għandi dil-imħabba għal din l-art. Ija, għandi. Ma jfissirx li għax għandi l-imħabba għal din l-art unħos li jena parti minn dan il-nazzjon nobot nazzjoniet oraj. Mux ovvja. Iġri jena naħseb illi hemm dik il-funzjoni. Jien għandi mħabba lejn in-nies li jgħixu. Ukoll. Mux lej l-art imma l-art. Anka lej l-art. U lej ma nħobbx art u ma nħobbx. Jien nħobb in-nies. Inħobb l-art, mux san L-art, namel toqba u noqgħod Le, għana għalhekk fingerja, ġeru qed ngħidlek li teżist inħobb l-art fis-sens illi. Kollok baby, kollok bankina. Eżatt, mbagħad jitwildu Twildu għalla bankina. t-sizrek xaba ġon. Ejja, Fis-sens li ħobbu għajjejt, Le, mux għajiet, imma id-dejjaqt qabżitlek. Le, mux għed niddejja, għed niddejja in-nies. Ejja. Le, skament divertenti. Ej. Tu, taħseb baqa mħabba ġenwina għall-art welidna għadna kif għadna memx fingering fil-ħamrija. Mill-maġġoranza tal-Maltin, jew qed jeqirbu iktar lejn kulħadd jinħebba fil-kastell tiegħu u l-ġid komuni u s-sens ta' komunità qed jintensa. Qed jintesa naħseb li jgħid. Naħseb u għet jitkellem għawek fuq l-individualizmu, x'taħseb dwar l-individualizmu? Naħseb hemmhekk għandu raġun, ma m'għandix taqsam xejn mal-identità u ma' Malti u mhux. Għandax taqsam mal-bniedem, ġifieri vera, jista' jkun li bil-mod il-mod. Qed insiru iżjed individwalisti, ġifieri dak li għajt Kristu fejn uħuk. Realment meta nsaqsi fejn uħuk ma kienx insaqsi fejn uħuk. Imma fejnu dak li qed ibati, fejnu taf fejnu, taf x'qed jiġrilu. Naħseb mhux qed ninsiru nafu biżejjed. Naħseb li jekk jiena nkun oġġo flet u ta' fuqi qed nismaħħa twerzaq. Għax ir-raġel iżawwata. Naħseb sirna ftit nagħlqu l-bieb u ngħidu ħja ma jitkellimx ta' mhux itella nini xedda jew. Taħseb li sirna jew minn dejjem hekk konna jew? Naħseb li qed insiru ftit iktar. Tinkwetani ftit dik. Naħseb li tinsir. Ħanajdlek, hemm nies li saru ħafna aktar konxi. Jiġifieri ħafna iktar minn qabel. Imma mbagħad hemm nies illi jgħalqu l-bieb u jiġu jaqgħu jqumu x'qed jiġri. Nibża li dawk jista' jkun li qed jiżdiedu. U qed jiżdiedu anke minħabba l-edukazzjoni, għax l-edukazzjoni hemm l-element kompetittiv li biex nasal, biex ngħaddi minn fuqek. Ma jimpurtax. Mela, Marija Gawċi, Peppi taqbel jew ma taqbilx miegħu wellet fil-pajjiż id-diskussjoni wiesa. Fi żmien Xarabank ħaġa li kienet iddejjaqni ftit kien il-fatt li kon nara li bħala pjattaforma kienet tagħti l-istess valur lill-opinjoni ta' kulħadd. Jien nifhem li l-vuċi ta' kulħadd hija importanti u għandha tinstema', però le Peppi ħadem u għadu jaħdem biex dan isir, imma x'veduta għandu fuq l-opinjoni, għalija mhux l-opinjoni ta' kulħadd għandhom l-istess valur u dan mhux biex innaqqas mill-mertu ta' xi individwi, ninkludi li l-nifsi fiha wkoll. Mela, nifhem x'qed tgħid. Marija dak li kienet nafmini Marija. Le, qabel ma bdejna telqet ġittajdella hello u baqgħet Għalek, li minix naraw, vera, ma nafni Marija. Mela, jien naħseb illi l-opinjoni ta' kulħadd mhijiex l-istess, vera. Imma l-esperjenza hija esperjenza li tisboq l-opinjoni u tisboq ir-riċerka jekk trid, ġifieri. Qabel Xarabank kellna professuri tal-università dejjem l-istess nies kważi imorru jitkellmu fuq in-nies. U jgħidu għamilna dal-istudju sibna li minnu divorzjati tfal tiegħu jkunu hekk u hekk. Xarabank li għamel
Qabad il-professur ġabu f'Xarabank jitkellem fuq l-istudju. Imma mbagħad ġab in-nies divorzjati. U ġab tfal ta' nies divorzjati li kibru. Jiċċellenġjaw li professur, jew jaqblu mal-professur, mhux bl-istudjaw, imma bli għaddew. Ġifieri hemm min intelligenti għax studja l-ktieb. U hemm min intelligenti għax għadda minna dak li hemm fil-ktieb. Għax għandu ħafna drabi il-programm Xarabank kien bnies li jgħidu l-istorja, mhux li jgħidu opinjoni. Prim Ministru, jien għandi l-friġ vojta. Waħda mill-affarijiet. U l-Prim Ministru dikinhar għallu sa niġi d-dar. U mar. U bra fil-friġ vojta. U fem għaliex fendu l-friġ vojta. Ma għalx, jien tal-opinjoni li l-friġ m'għandix tkun vojta. Jew jiena espert. U l-friġġi għandhom kunu żgħar biex jidru mimlijin. Le. Jien għandi l-friġ vojta. Jien nibża mill-wirdien. U tiġix tgħidli li mhux jien ignorant jew stupidu li nibża mill-wirdien. Għandil-mendi jekk li kun hemm wirdien ma naqbduhiex, irridu morru ġo lukanda. Mi stupida ma dasek. Mhux qed iċċajta ġifieri. Le, jena, Marija ġifiri mara korraġġuża u qalbjena u konfidenti imma biex tqajjem nifissa tejta fil-lodu naħseb li għannat jassedjaw l-Al-Qaeda ġifiri fid-dar ma trid xejn. Mill-wurdien tibża wkoll? U t-tifla. Alan Bates kien fejja ħafna minnhom li ma jibqgħux jibżaw mill-wurdien. Imma u Mendi ġifieri kellha okkażjonijiet li tkun ipnotizzata f'affarijiet oħra u rnexxew ġifieri. Imma tajt jien ma rridx nieqaf nibża mill-wurdien. Nibża li nieqaf nibża mill-wurdien. Sa kienu jaqbduhom bidejhom, ġifieri dawn li kienu jitwerru fil-programm. Niftakru dak tal-Lemmi. Niftakar il-Kurt Castello tiftakar mela. Kienet tajba. Mela, x'inhi le mhux jien qed nistaqsi issa mistoqsijiet. Easy. Gaġel. X'inhi dik? Ġajel di. Ġajel di hija fejn għandi. Wara dik qed tagħti wiċċa. Ġajel, all right. Għal-mi mux għatijara ġajel tispelli jisima Ġ-A-N-L. Għalek saqsejt. Dawk il-barriers of entry li konnet najdu l-ewel. Ġajel, Ġ-A-J-L. Tajjeb. Mela, jafx toffendi, għadam ma daħliċ għaw Isma, kważi ġojjel, sawa. Ejja, vera. Smooth as. Veru li hemm diversi deficienzi fis-sistema edukattiva u li hemm bżonn nipromuv. Dik statement. Veru li hemm diversi deficienzi fis-sistema edukattiva u li hemm bżonn nippromovu kwalitajiet bħal ħsieb kritiku, kreattività u innovazzjoni li jidher li dik kienet is-sentenza tiegħi li qed tiġi interament ikkupjata ħarek. Imma ma taħsibx li nkunu qed noqsu lill-istudenti li huma s-soċjetà ta' għada meta nwaħlu kollox fis-sistema mingħajr ma ngħaddulhom l-idea ta' aġenzija u li trid tiġi minnhom ukoll u mhux mill-allima u s-sistema biss. Għandha raġun din, ħafna għandha raġun. L-ewwel net, l-ewwel biċċa tad-domanda ma naqbilx magħha meta tgħid li huma iċ-ċittadini tagħda. U dak huwa l-iżball. Meta nies jgħidu iż-żgħażagħ huma l-ċittadini tagħna. Iż-żgħażagħ għandhom ikunu ċittadini tal-lum. Għandu jkollhom pożizzjoni ta' poter illum. Għax inkella ma jibqax żgħażagħ meta jkollhom il-poterijiet u l-affarijiet. Ġifieri issa vera li qed ngħidu sindku jista' jkun ta' 16 sena u min jgħid jien nara stupida u ignoranza kbira mhux li sindku jista' jkun ta' 16 sena jista' jkun mela le. Però li fil-iskola ta' 16 ma tistax titkellem fuq il-politika. No politics. Mbagħad l-istess tifel joħroġ għall-elezzjoni politika ma' partit ta' 16 sena hemm kontradizzjoni. Mira, però jekk ikun ippreparawhom għal-politika. Ma tkun mħejju. Tkun mħejja għalhekk qed ngħid ġifieri tfal m'għandhomx jobdu, għandhom jitkellmu fuq il-politika. U jkunu lesti jibgħatu l-konsegwenzi, inkluż after school u copies jew ma nafx tuhom. Imma jitkellmu fuq il-politika, ma jobdux. Għax ikun qed jitilfu ħafna meta ma jitkellmux fuq il-politika. Issa qed tieni biċċa li tfal, u għandha raġun ukoll. L-istudenti għandhom ikunu huma mhux jgħodu jistennew is-sistema titranġa. Imma biex ikunu huma u jirranġaw ma jħallux is-sistema, qed ikollhom sens kritiku l-iskola tippermettih da mhux taġnu u tostru rovina.
Da raġuni. Biex imkien il-sens ta' aġenzija rrid jiġi. Irrid jiġi, Umbat ikun hemm il-bidla, ġifieri aħna suppost l-iskola tagħmlilna aġenti ta' bidla. Imma llum l-iskola tagħmlek preparat biex toħroġ u tħalli d-dinja kif sibta. U tobdi. Basically. Mela, fuq dak il-punt, temmina li spiċċaw il-mistoqsijiet, Istra. sibna l-qiegħ. Sibna l-qiegħ. Għattini darba, ħad gost jew. Ħad gost ħafna. Tajba, Nispera li n-nies jieħdu pjaċir jaraw twila naqsemmu, insomma. Ma bħal meta nejka tkun tajba, meta tkun fittula ħjer. Tkunx tannik. Tannik, man! Le, mux, jekk jena dik ħajja tal... Et nafeġ. Narakom il-ġimma diela. Grazzi, Peppi. Grazzi lilek. Saħħa. Mela, tlaqna?